Jgħidulek mara bla hips, burger bla chips. U tron huwa siġġu. U tron huwa siġġu. Huwa siġġu jew huwa tron. U li ma tron qed nitkellmu fuqu, nippreservaw il-lingwa tiegħek. Tipo nkollek titnaqsam il-lapes ma naqsmu. Ma xanka bl-Ingliż iktar faċli, eh? Se jisħu, x'tgħidilha, tsunari jew karotta, jew karottu. Intom karottu tużaw tal-mosta jew. Karottu għal xi ħaġa. Xi nies jgħidu għaliex ma nużawx il-kelma antika biskop ma mhux għal xejn. Ma tantx hemm lussu fil-lingwa. Jien bla marrit miegħek, bla marrit. Inkun x'in il-kontra ta' disciplinat. John Malija. Iva. Grazzi tal-intijak. Nirdefaw ngħidu kemm mal-baż. Min waħda neħilbu tnejn. Nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Mela, tlaqna. U l-podcast tal-lum ma l-ħabib tiegħi Michael Spanjol. Ma Michael ħanitħattu ovvjament dwar lingwa Maltija, l-evoluzzjoni tagħha, l-etimoloġija ta' ċertu qwiel, immanka b'mod fundamentali jew elementali il-lingwa x'inhix fissret tal-esperjenza umana, traġitt uman. U insomma ħanitħattu dwar ħafna kurżitajiet u affarijiet naqra idiosinkratiċi li għandhom x'jaqsmu mal-lingwa li tuni ħafna pjaċir u nittama lilkom ukoll. Qabel ma nkompli nirringrazzja lin-nies li jgħinuna biex inkomplu dan il-podcast bil-mod li qegħdin nagħmluh. Dawn huma l-Maple, grazzi l-Vini Capricci, il-Browns kif ukoll l-Apex Media. Nirringrazzja lil Kutriko, Lee Cabs, l-Angelo Aquilina, Derek Meets kif ukoll il-Quick Fix u il-Garmin li ovvjament jipproduċu smartwatches li mhux biss jgħinuk tosserva kull metrika immaġinabbli waqt li qed tagħmel il-parti atletika ta' ħajtek iżda wkoll huma stylish, sexy u faqasew insomma. Patreon.com/John Malija jekk tixtiequ tkunu parti mill-komunità biex tiżguraw li konverzazzjonijiet bħal daw ikkomplu iseħħu u anke tkun hawnhekk magħna fl-istudju għaw buzz kbir u nistiednek tkun inti wkoll parti minn dan il-gost u l-pjaċir. Dak kollox bin-naħa tiegħi, ara tlaqna issa jien u Michael Spanjol. Mela, Michael Spanjol, kif int Michael Spanjol? Tajjeb. Kellna konverzazzjoni interessanti ħafna l-bieraħ fit-ħejjija. Vera ħad gost. Tallimt minna ħafna, ġalti naħseb fuq ħafna affarijiet. Anka jemmen. Taf li għatlek kontatlek li konti li ma niktab rap? Wara minn hemmhekk ħriġt awtomatikament nirrepja. Bis-serjetà? Bdejt miexu, bdejt nirrepja, bdejt nirrepja qed jiġri. Mort id-dar, kelli ħafna x'nagħmel, bir-responsabbilta kbira għamilt sija nirrepja u għamilt sija nikteb. U ktibt fuq il-gidba. Kien vera, kontru interessanti l-bira, ħafna kien interessanti. Ġu ktib bil-Malti? Ktib bil-Malti. Rrit nismaħħa di issa. Ħallejt, kultant il-taqa ma' nis li l-ħsib tagħhom jixħal xi ħaġa ġew fik, insomma. Mela, nibdew? Di vera sabiħa ma. Kif qed inti tixħal xi ħaġa f'xi ħadd ieħor bli tkun qed tgħid. Ġrat li iktar minn darba, fis-sens diffiċli temmina qisu kważi meta tgħidilek le xi ħadd. Imma niftakar meta kon bdejt il-paġna żmien twililu hekk, jiġu knies jgħidulek jekk konti li ma nikteb xi ħaġa bil-Malti pereżempju, jew bad nistudja l-Malti jew xi ħaġa tgħid kif jista' jkun minn post minn ritratt minn xi ħaġa żgħira hekk. Tinstiga konsegwenza li taf tbiddillek ir-rotta ta' x'ħat tagħmel għal żmien twil ta' ħajtek. Jew pereżempju darba ltqajt ma' wieħed għamilna tnedija ta' ktieb u għalli wara tnedija bdejt inkellem it-tifla bil-Malti. Għalli bdejna nagħmlu ngħid idallu, għara x'effetti kollhom dawn l-affarijiet. Ma tkellimniex fuq dawn l-affarijiet, assolutament, kont nitkellmu fuq l-ekonomija ġi suġġett. Sewwa. Totalment il-bot minn dik id-dinja, ma. Aħna qasna fuq xiex diffiċli speċa tikkategorizza fuq xiex tkellimna l-bieraħ, nibdew il-konverzazzjoni. Mela, ara tlaqna. Mela, bla dubju int għandek faxxinu li huwa idiosinkratiku ħafna għall-lingwa. Sewa. Rajta tinħosni stramp iktar mis-soltu. Ma t-għitax qiegħed fl-aqwa post biex tħossok strampax. Taj.
Jien nħossni l-naqra li l-ennek minn norma u koll, ġifiri tajib, nasib prodotti għalek l-inkontru tagħna huwa wieħed li jagħmel sens. Għalfejn għal-fashion, x'jaffaxxinak fuq lingwa? Bdejna mis-sosija sempliċi, ġifieri waħda minn dawk kif Ara, huwa tip ta' seħer li ilu ħafna, ġifieri niftakarni meta kon żgħir, di semmejtilek l-ewwel darba li ltqajna wkoll. Meta kon żgħir ħafna niftakarni naqbad kienu tawni rigal blackboard żgħir u niftakarni naqbad daw l-kodba Tom and Jane jew x'kienu, mhux qed nifhem x'hemm u nipprova nikkopja dak li hemm. Jew niftakar ngħid il sħabi, kemm nieħu gost nikteb, u dak tipu xi żikk. Hekk ġifieri isu minn dejjem kien hemm dal-faxxinu tas-seħer lej il-kliem miktub, il-kliem li ma tifhmux. Jiġbuni ħafna affarijiet mill-lingwi, ħafna affarijiet. Kif evolvit imma minn hemmhekk għax biex hawnhekk inti qed tgħid li jogħġbok biex ta' li kont ħares lejn dawn is-simboli li huma jitri u tipprova timithom. Mingħajr ma kont taf essaċ ifissru? Hija ta'. Niftakarni anke pereżempju naqbad ktieb u noqgħod fuq is-sufan għaddejjek mbagħad immur fuq hemm ngħidilha qrajtu. Ovvjament ma kkunx qrajtu dik speċi tiggustani. U mbagħad kif evolvit minn hemmhekk għax biex għall-pass li jmiss x'kien? Il-pass li jmiss kien li speċi fil-lingwi, il-lingwi dejjem b'xi mod interessawni sewwa, dejjem ġibduni lihom. U mbagħad jien naħseb li waħda mill-isbaħ affarijiet li għandna fil-ħajja hija li tagħmel dak li jogħġbok. Li naħseb dik waħda mill-isbaħ affarijiet se tagħmel dak li jogħġbok b'xi mod. Forsi għal-bidu jkun passatemp, un bat jek għandek xorti li dak jisir il-ġob tijak, b'xi mod xogħolok, naħseb jisib ta' imma qabel ma sar xogħol, ovvjament ser xi ħaġa li inti bdejt nimpenja ruħek fiha. Kif mort minn sempliment qed taqra daw litri li qasa taqrom biex għandek ġust sempliment faxxinu għalihom. Kollok tiddiskrivih dak il-faxxinu. X'taħseb li kien jinfurmah? Għalfejn taħseb li kont affaxxinat mill-kliem? X'taħseb li kien hemm warahom? Mistoqsija oħra sempliċi. Taf li ma nafx ngħidlek. Isu da bħal meta tgħid li naf joġobni l-isfar. Għaliex jogħġbok l-isfar? Taf kif? Isek titwilet programmat biha il-biċċ tax-xogħol. Hemm xi nies fil-familja tiegħek li għandhom daw il-tendenzi? Le, ħadd partikolari. Però li niftakar huwa in-nannu kien ħin kollu għaddej jirrakkonta ħrejjef iqabbel jirreppja bil-mod tiegħu. Ħafna ħaġa moħġaġa pereżempju għaddejjin, ġifieri dawk fis-sjuf ta' tfuliti dejjem hemmhekk tipo bil-qeda ħdeħu għaddej jirrakkonta u x'naf jiena. Missieri pereżempju jħobb ħafna jilgħab bil-kliem ukoll. Dik ukoll b'xi mod naħseb ħallit xi tip ta' impatt. Però ma ġifieri niftakar ċar pereżempju darba konna jidilli waħda mill-ewwel snin insomma tal-primarja u niftakar kien hemm dil għalliema qed tikkonjuga verb, qed tikteb verb u niftakarni msaħħar hekk dwar din l-idea ta' dak. Inkredibbli. Mela, kellek inti dan il-fasċinu ma litri infushom. Ukoll mbagħad kellek dan nannu li beda jurik kemm il-permutazzjoni jista' jkollha il-kelma u kemm il-kelma tista' tkun logħba. U fl-aħħar mill-aħħar aħna ta' tfal il-logħb huma xi ħaġa ta' faxxinu kbira lina. Ta' tfal li nibqgħu dejjem. Naħseb li hemm minn żmien qisu spex ta' jossif joħloq din dan qisu l-ispazju bejn it-tifel ta' ġo fiħu l-adult, għax forsi s-soċjetà ektar tikkjedi, jew l-ħajja talmu. Ara, jien għandi dil-vizjoni, l-ħajja hija logħba, u li nagħmlu bil-lingwa nkollu logħba. Jiġri inti dak li għamilt hemmhekk il-bieraħ bir-rep, għattilab bil-kliem. Għattilab bil-kliem, bir-rima tiegħu, għattilab li minn dak il-kliem kollu li għandek poġġejtu ġifieri għandek gaps u xek fil-paġna u qed poġġih qed tażel mill-kliem li hemm u tpoġġi f'ċertu sekwenza u ma jistax jaqbeż n-numru ta' sillabi u xek. U l-aċċenti fejn qegħdin u r-rima tagħhom qed tilab bil-lingwa. Bħalma tarbija qed tilab bil-ħsejjes qed tisma'. Sewwa, jiġifieri hija logħba kostanti.
Ovvjament mbagħad hemm min jagħmilha bħala art. Naħseb li l-artisti jibqgħu naqra rib it-tfulija tagħhom. Naħseb hija n-natura tal-artist li jilgħab l-esplora fej li minn ħaġa li hija forsi mondana u sempliċi jara huwa ġugarell, però niltaqa' ma' nies li qisu dik l-effervescenza ta' tfulija ikunu b'xi mod tilfuha matul iż-żmien. Ma inti naħseb għada evidenti li għada fik ukoll. Eternal Peter Pan. Eternal Peter Pan? Ejja. Għalfej tajtek? Hija fundamentali. Ara, mela, it-tfal meta jitwildu ikunu fil-prinċipju kapaċi il-isnu kull ħoss li hemm f'kull lingwa. Xiġri ktar ma' żmien, we unlearn. Ninsew. X'naqbdu, x'kelma ħanamlu għal to unlearn. Ma bħal-iskultur li jibda jnaqqax il-blata biex jħalli dak li huwa dak li prova joħlu. Jiġifieri, għana tulidna b'ċertu ħiliet. U ktar ma' żmien tlifnihom. So tagħmel sforz kbir issa biex fejna fjena għalija li qatt ma kont espost tal-Ġappuniż, il-lissen il-Ġappuniż sewa bit-toni u x'nafjen. Ġifieri, allura għandek dal-istadju x'naqbad ngħidlu primittiv, primordjali, x'naqbad ngħidlu dal-istadju bikri. Dak tas-seħer li kull ma tara madwarek jolqtok li dawk il-mistoqsijiet, dawk l-ħafna mistoqsijiet li l-ommu kull missierek aktar xew nista madwarek. Palix il-baħar blu. Daw it-tip ta' naħseb dik hija dak huwa l-qofol tal-ħajja, sigrit tal-ħajja li ma nitilfux, we do not unlearn, ma ninsewx dak l-elementi, dak il-mistoqsijiet, dak il-kurjużità, dak is-seħer. L-importanza tas-seħer. Il-fatt huwa il-protokoll ta' dan il-podcast, ma nafx għatlek xli. Il-protokoll tal-podcast huwa bażikament li jiena nerġa' nġib li l-nifsi kemm jista' jkun tifel żgħir u nibqa' nistaqsik imma l-fej. Imma l-fej. Fejn fl-aħħar mill-aħħar u li jedek tibqa' fl-aħħar tgħidilhom ma għaxek għatlek jien. Fil-verità jekk tkun naqra iktar kalm u forsi jkollok iktar l-opportunità u anke dan il-kuntest li xawek qed noħolqu kuntest fej għandna aktar ċans nesploraw l-idejat. Forsi jirnexxieli nsib naqra iktar fil-fond tal-psike ta' minn kull qoddimi f'dal każ inti xemmem ġew. Jiġifieri din l-idea ta' tfittxija u ta' skoperta kontinwa hija xi ħaġa li anke lili it-tini gost kbir. Mela, morna minn inti tesplora speċjal fashionu li kellek tal-itri. Id-nannu li kienet jurik li jisma bil-kliem huma ukoll ġugarell. Daqs kemm huma affarijiet oħra, imma forsi sabiħ tal-lingwa hija li l-lingwa dejjem miegħek li nkollu miegħek, allura nkollu tista' tilab biha. Ma nafx hekk kellek, jinkelli dil-problema, ta' kont nirrepja ħafna, kelli dil-problema li tant kont vizzjat kważi bil-rep, li kont il-ħin kollu nkullet nirrepja ġo moħħi. Allura speċa titlef il-ness soċjali ma ħatjor tkun naqra stramp. Insomma, innannu għerik li dinija il-lingwan dal-potenzjal biex tilab bija, Umbat minn hemmhekk kif kompli tiżviluppa ir-relazzjoni tiegħek mal-mużika. Mal-kelma. Mużika. Naħseb imbagħad kien hemm element tal-aspett tal-letteratura, speċjalment fil-livell tas-sixth form. Kien hemm il-letteratura, kont nistudja Malti u Ingliż, u niftakar nikkomplet nistudja l-Malti u l-Ingliż, ġifieri l-università, u hemmhekk l-università ltqajt mal-lingwistika. U ġennint. Kien ikolli daw l-orgazmi mentali ġifieri. Ma konx naf bija, ma konx naf li xini, eżatt. Konna minna xi affarijiet żgħar qabel l-iskola u x'naf jien imma. Ġifieri jiena hemmhekk kelli pereżempju, waħda mill-ewwel affarijiet li tagħmel meta studja lingwistika waħda minn tal-bidu hija l-fonoloġija, ġifieri l-ħoss.
għax il-lingwa qabel xejn hija ħoss. Sewa. U fejn fin, ibdew jgħalmuk li pereżempju biex tagħmel il-ħoss f. Aħseb ftit, il-f, kif tagħmilha? Il-f, x'tagħmel fħalqek x'jiġri. Ġifieri jiena jekk tagħmel il-l ħadd tħoss il-sienek jora jew imiss il-parti mis-saqf tal-ħaq sewa. Snin ta' fuq joqtu x-xoffa tisfel. Mawx għalik. F. Fil-fatt ngħidu ħoss labjo dentali għax għandek il-labjo xoffa u d-dentali snien. Għax biex tagħmlu il-f u l-v bħala tagħmel huwa tmiss snin ta' fuq ma' xoffa tisfel. U jien tipo bejn il-madan, tipo jien min jaf kemm il-f l-sint f'omri u qatt ma realizzajt l-immissnini ta' fuq ma' xoffa tisfel biex inti idea żgħira sewwa. U dil ħaġa li il-lingwistika tik dil-għodda li jisek tinqata minn dak li tagħmel kuljum. Għax min jifhem il-kelma l-isnum kien jifhem il-sentenza ngħidu kuljum. Jisek tinqata minnhom tkun minn fuq bħal seqer mill-għoli u tibda osserva x'inti tagħmel x'qed jiġri belħitni u sissa da tbellaħni ġifieri. Meta ma tibqax tbellaħni nsib xi ħaġa. Tista' tara spjega forsi aktar b'dettall il-lingwistika x'inhi. All right. Kemm tiddettall? Ġifieri lejx nimposta. Nimposta. Ibda, mbagħad jiena nibda biex ta' fej jaqblu l-kurżitajiet ħanitolbok. All right, l-imodjenza nimposta l-diskors. Laqwa udjenza. Ovvjament. Allora, bażikament hija ġifieri id-definizzjoni hija x-xjenza l-istudju sistematiku tal-lingwa. Sewa, ok. Sewa, issa. L-ewwel diffikultà hija x'in il-lingwa. Dik l-ewwel diffikultà. Jien nista' nsaqsik ukoll x'in il-lingwa. X'in il-lingwa? Nista' forsi nibda nipprova. M'għandix tweġiba tajjin ġifieri. M'għandekx tweġiba. Ġibt lingwa. Mela, il-lingwa. U dak is-sabiħ li ma jkunx tweġibiet li jkollna mistoqsijiet, dak is-sabiħ. Li tibqa' tara xum. Imma ara, naħseb ikolli nipprova nagħmel attentat u wieġeb mod tekniku lingwa x'inhi. Naħseb il-lingwa hija mezz ta' komunikazzjoni bejn kreaturi naħseb kemm tal-istess speċi u kemm ta' speċi diversi li bija jistgħu jkun hemm xi tip ta' kooperazzjoni jew ta' spjega tal-imxorta ta' dinamika soċjali qed nitlu fiha. Jekk hux qed nipprova nbeżżok, jew jekk hux nipprova nħobbok. U l-istess speċa anke l-kelb jagħmilha. Taf kif jurik b'dembu pereżempju, jew jurik għax jinbaħ b'mod aggressiv ħafna. Issa naħseb imbagħad aħna bħala bnedmin għandna il-kapaċità illi nkunu ħafna iktar sofistikati jew għandna mod li ninteraġixxu mal dan il-fenomenu tal-lingwa b'mod ħafna iktar kumpless. Sewwa. Li mbagħad nitlu f'affarijiet bħal ħsejjes sillabi, kadenzi, eċetera, eċetera. X'ittieni kieku hekk. U le, naħseb bidu tajjeb. Bidu tajjeb. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Żur Vinja Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.vinjacapricci.com. Ġifieri għandna mezza komunikazzjoni ma kif qed ngħidu, ġifieri ħafna l-annimali kollha b'xi mod jikkomunikaw. Ġifieri jista' jkollok granġ li jikkomunika billi jxejjer l-imqas, jista' jkollok siċċa li tikkomunika billi tibdel il-kulur, jista' jkollok id-dniefa li jikkomunikaw b'xi tip ta' ħsejjes. Ma nafux eżattament, ġiet nipprovu nitgħallmu x'jagħmlu l-annimali, imma il-bniedem normalment dik li tażlu, il-lingwa li tażlu mill-annimali l-oħra. Xanna ħabta ninsew li ħana annimali. U speċi ġara fl-evoluzzjoni tal-bnidem, tal-bnedmin, li fuq partikolari kellhom l-istess apparat li jużaw biex jieħdu n-nifs, xek li bdew jużawh għall-lingwa, ġara hemmhekk. Ħafna drabi li jiġri huwa biex nippruvaw nifhmu x'inhi l-lingwa,
Niprofa nifhmu x'mhijiex u xek, bħalma jiġri f'ħafna affarijiet oħra biex tifhem id-dawl tara x'inhu dlam. U li nagħmlu f'darba nqabblu mal-komunikazzjoni tal-annimali. Sewa. L-annimali normalment jikkomunikaw dwar l-issa u l-awek. Ġifieri kelb normalment jinaf jekk qed iferfer dembu, jekk qed jimbaħ, ġifieri għax daħal xi ħadd itira bih, eċetera. Il-bniedem jista' jagħmel dik, ġifieri nistgħu nikkomunikaw dwar issa nħossu sħana u x'naf jiena u hawnhekk, imma nistgħu nikkomunikaw dwar affarijiet inbedin minna fl-ispazju. Sewa ġifieri jaf x'qed jiġri fejn fina l-mellieħa, x'qed jiġri hawn, x'qed jiġri fuq Mars. F'postijiet li ma jeżistux, mhux hekk. Ekku. U nistgħu nikkomunikaw fuq affarijiet il-bot minna f'termini ta' żmien ukoll. Temporali, l-ispett temporali, ġifieri nistgħu nikkomunikaw fuq x'ġara l-bira, il-biraħ l-ula, l-fsen ilu, x'għad jiġri 200 sena oħra. Allura, il-bniedem għandu, ġifieri il-bniedem kien hemm mument li fih issa meta nuża l-bniedem, forsi nagħmel ġaħda żgħira ġifieri x'qed nuża bniedem mhux bniedma. Sew bnedmin. Il-kollettiv x'ġi, mhux bniedem naħseb. Di diskussjoni oħra parti ġifieri fuq il-lingwa li tkun inklużiva, kemm jista' jkun ma tħalli l-ħadd barra. Sewa. Sa meta tgħid bniedem jiena tinħalli barra l-bniedma u x'hekk. Jew forsi tkun bħal din hija naqa' konfużjoni li l-aħħar darba kont fuq panel. Insejt ta' min. U għattela l-professuri u professoressa xirrit ngħidlek eżatt. Tal-Knisja ta' Nadin Legata l-każin dak. U anke ġejt konfuż, jew l-aħħar darba kont qed inkellem il-persuna li taħdem bħala avukat u għattela, għara l-avukatessa, avukat jekk joġbok. Ok, issa mitluf, ma nafx eżatt. Imma forsi nistgħu naqblu illi affini ta' din il-konverzazzjoni meta ħanajdu bniedem jew jekk inti aktar komdu ħanajdu bnedmin żgur qed ninkludu l-kulħadd. Mela il-bnedmin nibdew minn hemm. Sew, issa x'kont qed ngħid. U fil-fatt l-ewwel humanoid mara u ngħidu kienet Lucy. Lucy. Interessanti. Tafa Lucy? Lucy kienet l-ewwel humanoid. Li interessanti ħafna Lucy, għax Lucy għandi song. Her name was Lucy, she was covered in fur. Does that infer we're Luciferian? Oh, wow. Maybe we are. Ma nafx. Imma, Lucy kienet l-ewwel speċ ta' homonid, whatever. Skużani, bro. Le, interessanti da kollu. Mela, li kienem punt fl-istorja tal-bnedmin, fl-evoluzjoni tal-bnedmin, fej dawn intepu li jamlu sejjes bħal ma jamlu ċimpanzi u l-gorilla u x-xadini u animali ta' dik xorta. Pero għarfu kol li daw jistaw jagħtuhom biex raferm iktar komplessa. U l-komplessità nħolqot fil-fatt li il-bnedmin għarfu li jistaw jassoċjaw ħoss ma tifsira. Ħoss jew sinjal, simbolu, siħlu l-trit, ma tifsira. Sewa. Għax taf inti jista' jkun kelma mlisna, kelma miktuba, jista' jkun tpinġija, jista' jkun sinjal bħal tal-lingwa tas-sinjali, mhux hekk. Jew ġesti ħolli nagħmlu li għandu xi tip ta' tifsira. U minn hemm beda qisu issa di interpretazzjoni tiegħi forsi ġifieri li issa l-istorja ta' Pinocchio bil-maqlub, ġifieri l-bniedem issa sar il-pupu tal-injam li jigdeb, ġifieri għax inti semmejt il-gidba, x'il-biraħ tkellimna ħafna. Ġifieri hemmhekk il-bniedem għalija il-bnedmin għalija bdew talmu jigdbu. Jigdbu ġifieri jimmanipulaw il-ħsejjes li jgħidu. Mela, ħanamlu hekk, ħanibdew. Hemm aspett li huwa komunitarju ħafna fil-lingwa. Ġifieri biex taħdem il-lingwa biex tiffunzjona, hemm bżonn taqbil fil-komunità. Ġifieri mhux biss li nassoċja ħsejjes, nassoċja l-ħoss attus ma' dak l-annimal. Sewa, imma rridu naqblu bejnietna li dak il-ħoss attus ħajriferi għal dak l-annimal. Tantu hekk li jiġri huwa li jkollok komunitajiet u mbagħad li jkollhom il-kliem tagħhom. Li jinftiem biss f'dik il-komunità, ma li toħroġ minna l-barra mill-komunità ma tifhimx. Jista' jkollok fejn fi l-anzjani li jkollhom kliem tagħhom u żgħażagħ ma jifhmux bil-maqlub. Iż-żgħażagħ jkollhom kliem tagħhom. Jew ġieli anke fi grupp żgħir. Pratikament kull familja jkollha l-kliem tagħha jekk noqogħdu naħsbu ftit. Kull familja jkun anke biex jissejħel xi ħadd pereżempju. Naħseb kollha kemm aħna jkollna l-isem tagħna u mbagħad ma nafx kemm il-varjazzjoni tiegħu skont ma min tkun, mhux kif jgħidulha. Għax għamil laħar anka dik, kuxek li sem li natu l-inna nfusna, li sem li tana xaħat.
Sewa. Hija totalment fil-lingwista ngħidu la arbitrarja, ġifieri kombinazzjoni. M'hemm l-ebda raġuna li xi nisimni Michael. Tajli jien ma semmewni għal nannu, jew semmewni għal xi qaddis jew hekk. Xorta ġifieri seta' kien jismek kwalunkwe isem ieħor. U l-istess ġifieri dis flok mejda seta' kien jisimha Siġġu. U di flok tazza se jisma' kikra jew xi ħaġa oħra jew ċuċuċu. Se ngħidix ċuċuċu ħadd irreferi għal dal-oġġett. Malli bħala bnedmin arafna din il-ħila. Hemmhekk bdejna il-fakultà tal-lingwa tatna l-possibilità issa li nwaslu numru infinit ta' messaġġi. Iġifieri, waqt li l-annimali nafu bihom sewwa, hemm ħafna annimali b'sistemi sofistikati ta' komunikazzjoni. Per eżempju, n-naħal jagħmlu żifna komplessa biex jispjegaw fejn hemm xi sors ta' ikel, sewwa fejn hemm u bil-coordinates, pratikament daw ituhom GPS, ituhom Google Maps, smuru ssibu. Jew hemm xi ratest ta' klieb li saħansitra jiddeskrivu pereżempju jagħtu informazzjoni fuq xi tip ta' periklu li ġej, xi ħadd li ħajattakkom xi annimal ieħor, xi ħajjina jew xi bniedem, jew jekk il-bniedem m'għandux center jew lest. Ġifieri però huma limitati għal dawk it-tip ta' messaġġi. Huma limitati għal verità. Eżatt. Essenzjalment. Għal dak li qed jaraw. Għall-essenzjali biex tgħix u xekk, ġifieri n-naħal biex jieklu, biex ikomplu dal-klib biex ma jinqatlux. Ġifieri hemm sistemi, però il-bniedem li għandu huwa, ġifieri milli nafu l-annimali, ħafna annimali jkollhom numru limitat ta' ħsejjes. Bħalma fl-aħħar mill-aħħar il-bniedem għandu numru limitat ta' ħsejjes. F'ħafna lingwi għandek fejn jisu madwar 30 ħoss differenti. Forsi ftit iktar, forsi ftit inqas. Imma li jingħad pereżempju jingħad li l-ġurati għandhom madwar 6. U marbutin ma' dawk is-6 messaġġi. Ħafna drabi jkollhom x'jaqsmu ma' territorju, ġlieda territorjali ħoj dik tiegħi, hemmhekk tirfislix, ma għandi aptit nitammar u kemm ħadd gost li ammart. Grazzi. U dat tip ta' affarijiet ġifieri li huma importantissimi, aħna neħlew f'affarijiet oħra. Mod fundamentali għal-kreaturi bioloġiċi dawn huma l-iktar ħwejjeġ essenzjali. Però aħna morru l-len ovvjament minn dak u hemmhekk fej ma nafx kif taħsebha inti eżatt fil-femma tiegħi hemmhekk jimtu l-problemi imma hemmhekk jimtu wkoll ħafna soluzzjonijiet. All right. Iva. Le, għax imbagħad li ġara dan, jiġifieri l-bniedem ħoloq jisu sistema b'żewġ livelli. Għandek il-ħsejjes waħedhom li ma jfissru xejn, jiġifieri ma jfissru xejn. Ma mbagħad il-bniedem tagħlem li b'dawk l-ħsejjes jista' jikkombinhom jaqgħadhom f'unitajiet ikbar, kliem, frażijiet, sentenzi u x'naf jiena. Allura huwa infinit, ġifieri jiena u inti nistgħu hekk niddeċiedu naqdu dawk il-ħsejjes flimkien li vintaw kelma li qatt ma smajnija qabel u niddeċiedu li tfisser dil ħaġa partikolari. Fil-fatt issir ħafna kif kont tajt int f'relazzjonijiet. L-buba tiegħi. Hemmhekk kieku jnexxina ġifieri nistudjaw il-lingwaġġ tal-maħbubin, ġifieri lingwaġġ tal-ħolza, ġifieri hemmhekk inkredibbli affarijiet jiġru. Imma li kont se ngħidu huwa mbagħad bis-saħħa ta' dil-għodda l-ġdida, ġifieri mhux biss jista' jwassal numru infinit ta' messaġġi, imma jista' mbagħad jgħaddi l-informazzjoni li jkun tgħallem lil ħadd ieħor lil ta' warajh. Jiena tallimt li bin-nar ħan inħaraq, pereżempju, u ngħaddih. U tant ikun importanti li mbagħad nagħmlu f'qawl u x'hekk jew f'idjoma u x'naf jiena min jilgħab man-nar jinħaraq u nibqa' nirrepetih u nerġa' ngħidu tfal u dan. Ma mbagħad xorta tkun tiddaħħal idejk fin-nar biex tipprova inti għax ma temminx il-gidba. Jew għax il-bniedem għandu proklività għall-avventura, naħseb imnalla spiex ta' aħna għandna dik il-proklività. Naħseb aħna narfu li aħna għadna din il-kompetenza tal-gidba. Naħseb tarafa, kif spiegajt li inti l-bira, speċjalment ta' tfal tarafa, tipo jiġi tifel fuqek, inkiser il-fażun. U jifhem mal-ewwel, mad-donna ta' vera żgħira, li bil-kliemu jista' jara xi ħaġa li realment tseħħet. Però ħaj jiżraħilek f'moħħok bil-mod li jixtieq li inti tara li seħħet. U dik hija għodda b'saħħitha immens li għandha ħafna potenzjali differenti.
Tfal żgħar jkun jaf kif tgħid inti ġifieri jafu differenzi bej kissert il-vażun inkiser, il-vażun imkisser. Kisser. Il-vażun waqa', ġifieri tibqa' sejrek, ġifieri u dil qed ngħid ġifieri il-gidba tas-sabiħ tagħha wkoll ġifieri ta' li aħna nistgħu b'daw il-ħsejjes għax mhumiex ħlief ħsejjes, ġifieri xi ħadd li ma jafx il-Malti u qed jisma'na bħalissa ħsejjes qed jismux hekk. Ħsejjes li mhumiex wis differenti minn taċ-ċimpanżì jew ta' xi annimal ieħor u hekk. Di xmara ta' ħsejjes għaddejja inkollu. U inti li speċa ssib affaxxinanti huwa li din il-xmara ta' ħsejjes u simboli minna jistgħu joħorġu biżejjed astrazzjonijiet, astrazzjonijiet li bija tista' toħloq kollox minn il-Knisja Kattolika u il-ġenesi tagħha sa fiex issawret illum il-ġurnata għall-gidba tat-tifla għal Need for Speed jew x'il-Madonna jismu dak ta' Vin Diesel. Fast and the Furious. Need for Speed kienet logħba tal-Amiga. Għadhom joħorġu ġa. Għadhom joħorġu Need for Speed. Nice. Ma saru tal-qames. Le, rivoluzzjoni. Insomma, qabel ma għamlu dik id-digressjoni, handbrake. U nistaw permezz ta' dawk. Jiena wara bqajt naħseb fuq l-idea tal-gidba u bdejt insejħilha fizzjoni. Alright. Għax il-fizzjoni hija falsa. Hija. Però isu mhijiex daqshekk negattiva b'xi mod. Mhijiex daqshekk negattiva. Jien meta ngħid gidba jew manipolazzjoni hekk mhux qed nużhom f'sens negattiv, ta' ġifieri lilin minn pożittiv jew negattiv. Ġifieri għax aħna għandna ħabta, ġifieri kulħadd xorti ħanka l-kliem, hemm xi kliem li għandu dellu tqil. U kliem bil-kontra li naraw dejjem fl-enti pożittiva f'dawl pożittiv. Il-mikrofon ħarira lejħek tajjeb. Nixbet. Imma ovvjament għax għandu l-utilità tiegħu. Le fis-sens ġifieri meta inti tkun qed tikteb xi biċċa teatru jew xi kanzunetta biex tagħżel kelma boħra x'trid tinvoka fil-moħħ ta' dak li jkun ċertu sfumaturi ta' ħsibiet u emozzjoni. Ma dilħin kollu kulħadd jagħmilha, ġi kulħadd huwa jekk trid poeta jew kittib, ġi meta tal-ħaxix li l-klijent qed jgħidilha qalbi jew ruħi, hemmhekk ukoll qed jagħmel għażla. Għaliex qed jagħmilha? Le kollha għandna dik kompetenza. Għarret, sibta l-mikrofonu tiegħek. Kollha għandna din il-kompetenza. Aħna kull meta qegħdin nitħattu nikdbu x'nafjena, mill-possibilitajiet kollha qed nażlu waħda. Issa, però il-lingwa tmur lil minn hekk, speċa mhux biex issim. Mela naqbdu forsi il-lingwa li nitħattu jiraw inti. Sewa. Il-bera konna nitħattu wkoll fuq li l-lingwa anka dik mitkelma ma tibdix tispiċċa blażla ta' sillabi u mbagħad kliem u mbagħad sentenzi li nużaw, imma hemm ħafna dimensjonijiet oħrajn. Li moħda ħanabdu. Li bdejt. L-għażla tiegħek. Kemm ngħid argument qabel, jiġifieri il-lingwa hija mela ħansemmilek dil-bixa xogħol sewa, jisa nibda bil-parabola. Mbagħad niġu għall-punt. Għandek ngħid min-nies, sewa qegħdin qrib xulxin u qegħdin irrabjati x'jagħmlu. Jollu jeħinhom, jollu leħinhom mhux hekk, jiġifieri jaqbdu jgħidu. Għaliex qed jgħidu? Qegħdin qrib xulxin. Għaliex qed tajjed qed nisimak minn hawn. Nibdew ngħidu. U darba kien hemm wieħed ħassieb antik kien qal dak li jiġri huwa għax id-distanza hija qasira fiżikament, imma qlubhom qegħdin inbedin. Allura jridu iwasslu, jridu jelbu d-distanza permezz tal-vuċi billi jollu leħinhom. U bil-maqlub x'jiġri? Meta għandek tnejn li qlubhom qrib ħafna ta' xulxin. X'jiġri hemmhekk? Jibda tfesfis, tinsemmu l-maħbubin ħaxek, jibda tfesfis, jew kollok momenti tal-lingwa xejn. Bħarsa tinftiem, m'għandek bżonn kliem, tmissi dejn forsi, għandek il-kuntatt fiżiku, m'għandek bżonn il-kliem. Il-lingwa hija utli, tas kemm hija inutli. Sewa, ġija mezza komunikazzjoni ġenjali li mhux dejjem għandna bżonnu. U fil-momenti li iktar veritiera, aktarx
ma jkunx hemm kliem. U aħna ħafna espressjonijiet mbagħad ukoll fuq il-qawwa tal-kelma u l-iskiet eżes mill-kelma aktar prezzjuż. U aħjar kelma nieqsa minn kelma żejda ħafna affarijiet dwar il-kelma nifisha. Li l-kliem kien ġawar. Ġawar iskiet iktar prezzjuż minnu. Eżatt. Kunjata. Kollu jiġbu. Mux tqeddi f'posti. Le, mux biex tqeddi f'posti ħelwa tant. Twanet. Nikondividi li kun hemm momenti fej ħarsajja biżejjed, fej tmellisa biżejjed, fej sempliment li tpoġġi ħdej xi ħadd f'mument ta' diffikultà. Hija forma ta' komunikazzjoni b'saħħitha ħafna li ma titlaqx minn ħdej dak il-persuna. Però mbagħad ikun hemm momenti fej tant bħal nistħajlni xadina ġviri, iktar ma naħseb dwar iktar nistħajlni ċimpanzi meta namela. Li per esempio nara t-tifla u jkolli qalbi tkun ħat esplodi bil-ferħ u l-unika respons li kapaċi namel, kapaċi n-lissen biex tifhem kemm qiegħed iġib ġojja ġo ħajti hija li ma jifhem, assolutament, ħadd ma jifhem kulħadd. Ma jifhem kulħadd fl-istess ħin, għax mhux biss l-għażla tal-kliem, imma anke l-intonazzjoni, il-ħeffa, tagħmel differenza ta' dak li qed nipprova ngħidilha. Imma kultant spiex ta' meta qisu jkun hemm bypass bej dak li qed tħoss taqbel il-ħsieb u tidħol direttament biex titransmetti emozzjoni kemm jista' jkun safja. Le, u dik hija jien l-ewwel di xettela ċuċċuċċu jew xi ħaġa, jiġifieri aħna ma nirrealizzawx dak li nkun qed nagħmlu bil-kliem, dik hija l-lingwa. Tantu hekk li it-tfal l-ewwel letteratura li nlaqgħuha magħhom hija dat tip ta' lingwaġġ, jiġifieri bannozzi, sinna bu sinna. Da jekk tiflih daw it-taqbil ta' tfal, l-għani ta' jekk tiflihom, għandek balla kliem li ma jeżistix, jew li jeżisti ta' darba, jeżisti biss fihom. Dawra durella xizziki, edemmek biex tirrima ma' zigarella. Paċi kulaċi, edemmek biex tirrima. U nibqgħu nagħmluhom taf ħafna affarijiet xanka f'xi Marzu Marzellu. Ġinna ħolqu kelma biex nagħmlu hemmhekk. Li għandhom sinifikat vera astratt dawn l-affarijiet. M'għandhomx. Xi tip ta' sinifikat għandhom, le? Alright, il-kliem għandu sinifikat, għandu tifsira. Qabel ma ngħiġu għal di tinteressani ħafna ta' affaxxinani dil-mistoqsijiet. Nużaw wiż il-kelma il-faxxinu. Li kont ngħid huwa dan nibqgħu nagħmluh imbagħad. Meta nikbru ġifieri ħafna mill-kanzunetti li anke jduru d-dinja bażikament jaħdmu b'mod kif inti tkellem lit-tifla. Iġi għamlu da budaj, obladi oblada. Banka minn daw il-ġodda ħafna minnhom ikollhom la. X'qed nagħmlu hemm? X'qed nagħmlu gost nisimgħu la, l-obladi u ma nafx iktar. Il-Gangnam Style. Nieħdu gost nisimgħuhom għaliex? Jiġifieri nibqgħu it-tfal li qed jieħdu gost jilagħbu bil-ħoss f'livelli differenti. Mbagħad forsi is-sabiħ tagħhom u li tista' tassoċja ħafna tifsirijiet. U dak is-sabiħ għax il-lingwa l-kelma ħafna drabi potenzjalità. Hija żerrija li mbagħad tista' tikber f'ħafna affarijiet differenti. Dak huwa s-sabiħ tal-kliem. Ġifieri it-tifsir, il-kliem xi jfisser. Ġifieri aħna nqattaw mhux aħna ħafna il-bnedmin, ħafna bnedmin ilhom mill-kamp tal-filosofija, mill-qasam tal-lingwistika, unka minn oqsma oħrajn, jippruvaw jaslu l-definizzjoni. Ġifieri, nistgħu nippruvaw nagħtu definizzjoni ta' siġġu, jiena u inti, nistgħu nippruvawha. Nasib tkun speċa minn dan l-impenn li naf li ġieli sar, naf li jkun impenn diffiċli ħafna u li ħafna ħin. Però it-twemmin tiegħi huwa illi finalment naslu għal definizzjoni permezz ta' deduzzjoni u induzzjoni, deduction and induction. Speċa tagħmel daw iż-żewġ eżerċizzji, l-ewwel tajt siġġu x'mhuwiex.
Tagħmel dal-impenn biex spiega li siġġu mhux balena, siġġu ma jistax jammar ma siġġu ieħor jagħmel banketta, siġġu ma jistax itir fuq il-qamar, dawn l-affarijiet kollha siġġu mhuwiex imma għaddu mill-fucking ġranet sejjer sewwa. Issa, naħseb però jiena jista' jkun li bl-avvent tal-AI li se jsolvi kollox qed jgħiduli. Naħseb li tista' tgħid naħseb nistgħu naslu għal dak l-elenku trement tal-affarijiet kollha li siġġu mhuwiex u siġġu huwa. Naħseb ma nafx, għandi ma jien ottimist ħafna ġifieri. Vjax twil imma li jttamel inti ġifieri. U jek tipprova. Isma' jiġi Tarzanaw. U jgħidlek x'inhu siġġu. Ejja. Ġara. Nitama Tarzan. ċimpanzi Tarzanaw għaddi. Mela, Apaċ ta' da tkun proċess twilex. Għax ovvjament nistajlu xaġa tpoġġi fuqha. Jgħidi ma tista' tkun banketta, jew jista' tkun sufan, jew jista' jkun armchair. Ngħidlek le ma jrid ikollha dar, tgħidli manka armchair għandu sufan. Għandu dar. Biċċa mara, issa jiena tipprova tasal l-essenzjali 4 saqajn, b'4 saqajn. Biex neċessarjament. Neċessarjament aħna din fuq siġġux, qegħdin fuq siġġu. Tar-roti. Xorta siġġu, sewwa. Issa id-dar huwa fundamentali, x'kella tkun banketta, imma anke bank għandu d-dar. U tron huwa siġġu? U tron huwa siġġu. Huwa siġġu? Jew huwa tron. U li ma tron qed nitkellmu fuqu? Fuq dak l-aktar dak li juża kulħadd, importanti li fakkarna li aħna esseri li niklu naħraw u mutu. Ija, ġifiri di ta' tron, per eżempju, ġifiri li kelma mbagħad tibda tikseb tifsiri differenti. Skont min qed juża, fejn juża, lil min qed jgħidha, eċetera. Kważi kont tibżajt, kif il-madonċi niftehmu. Naħseb għamilna impenn straordinarju. Ġifiri, u aħna, mela, tkellimna fuq nom bħal siġġu. Nom konkreti, ġaħseb għarek il-għurri niprofaw nid-definixxina f'korruzzjoni, zbuħija u dal-affarijiet, ma spiċċaqt. Il-verbi, aħna nkollu nużaw verbi. Għafna dabi u mazzjonijiet. Jek ta' seftit. Marx, jisanam l-eżerċizzju għek. Ata, taqta. Xi fisser taqta? Kulħat jikteb forsi, ma nafx. Taqta. Li taqbad sikina u taqta, per eżempju. Inti dik ġitek moħħok meta taqta. Taqta l-ħobs, per eżempju. Jew tuħu qata. Kif qatani? Jew taqta, eżatt. Qata numru tal-lottu, per eżempju, to guess, u xek. Eżatt. Jew taqta għal-reklami. Per eżempju. Jew qatani sal-belt. Tani lift, per eżempju, mon oħra. U xek. Qatani. Qatani minn ġewwa. U nibqgħu sejrin. Sewa. Allora xi jfisser taqta? Il-Tarzan kif ħadd tispjegalu? Tittiru f'kuntest imma. Ġifieri ninsew il-Tarzan. Jiena u inti meta ngħidlek tajt. Min dak il-possibiltajiet kollha? F'kuntest, imma jekk jiena tgħidli isma' sekonda qiegħed fuq it-telefon. Il-bat tiġi lura tgħidli tajt. U tkun għadek fuq il-telefon taħxini, mbagħad ma nafx ma nattajt mbagħad. Jiena diret interessani, ġifieri għandna dis-sistema minn għalina sofistikata. Imma hija sofistikata. Żgur. Sorry, ġija pro-human ħafna, sorry. Ija, le, sew tagħmel. Le, Marini għax għandi bżonn. Għax naqbel. Le, jimmin naqbel mi nifsi sew, ma ġifieri, imma li minn għalina, kollu nagħmel ġifieri, minn għalina sofistikata. Sewa. Meta fil-verità qed tfalli il-ħin kollu. U jien dak l-interessani l-ambigwità fil-lingwa. Dik ġifieri. Eżatt, mela. Le, ovvjament l-ambigwità hija probabli waħda mill-iktar affarijiet sbieħ li tista' tingaġġa magħhom fil-ħajja. Però minkejja li hija sofistikata ma nippretendix li hija infallibbli għalkemm naħseb li biżmien dejjem tejjibna r-relazzjoni tagħna ma' xurxin bħala bnedmin, dak huwa it-twemmin tiegħi u forsi nistgħu ninvestigawh però ma nafx. Jekk għandek xabtiet forsi nippruvaw nieħdu digressjoni lejn dik id-direzzjoni u parti kbira minn dik il-kollaborazzjoni dejjem usa bejn il-bnedmin ġejja wkoll mill-fatt li tejjibna relazzjoni tagħna mal-lingwa li waslet għal affarijiet bħal liġijiet aħjar, li narfu drittijiet ta' xurxin b'mod aħjar, li anka per eżempju li per eżempju fl-aħħar tas-seklu 20
le, seklu 19, kellek l-introduzzjoni ta' depth psychology u talk therapy u f'daqqa waħda sibna li inti tista' timpenja ruħek biex tgħin il xi ħadd jitkellem ċertu mod biex ifittex fit-trauma tat-tfulitu iktar ma jitkellem u iktar ma niddereġih biex jitkellem dwar ċertu xort ta' affarijiet u iktar ifiq u iktar ikollu relazzjoni tajba ma' trawmiet ta' tfulitu. Jien inħoss illi bin-nuqqasijiet kollha tagħna, bl-affarijiet tan-nik kollha li nagħmlu, bl-inġustizzji kollha ta' dejjem naħseb hemm jien nħoss li l-umanità għandha dal-impenn biex tersaq dejjem iktar lej dinja iktar ġusta u l-lingwa hija part importanti minn dik il-mixja. Sabiħa li qed sabiħa. U hemm eżempji faċli nistgħu nieħdu ġifieri apparti li tisemmi inti, imma ġifieri l-fatt li mela aħna qed ngħidu m'hemm l-ebda raġuni għaliex di tisseħ tazza. Tantu hekk li nibdlu l-isem minn żmien għal żmien. Fl-affarijiet li jkunu sensittivi, nibdlu l-kelma biex kif qed tgħid inti, nippruvaw intejbu. Jiġifieri fejna fi, meta kon żgħir, meta konna nisimgħu fejn fi, inkapaċitat pereżempju x'hekk. Mbagħad għedna le, dik qawwija, u rridu nibdluha, u x'hu minna handikappat imbagħad u x'hekk. Mbagħad għedna le, dik qawwija. Mbagħad għamilna bniedem diżabilità. Diżabilità u bi bżonnijiet speċjali, u bi bżonnijiet differenti. Nbaqgħu senek li fuq l-immigranti u x'hekk fil-bidu konu nitkellmu fuq il-klandestini, u mbagħad immigranti illegali, mbagħad għedna le illegali qawwija irregolari, mbagħad saru immigranti biss. Issa kemm ma sarux migranti biss issa ġifieri aħna nagħmluh inkollu nippruvaw nirfinaw intejbu l-lingwa tagħna. Ġifieri aħna anke meta xi nies jgħidu għaliex ma nużawx dik il-kelma antika. Għaliex ma bqajniex nużaw dik il-kelma tlifniha u qed nużaw kelma jnaf mit-Taljani u mill-Ingliż. Nkun qed nagħmluha mhux biskop nkun nagħmlu mhux għalxejn, ma tantx hemm lussu fil-lingwa. Ġifieri meta flok mara tqila jgħidu mara pregnant, pereżempju. Biżbin dak qasam li jisaħħarni għal ġejta. Li jinteressani għal dil-bidla kontinwa li hemm fil-kliem li għandek flok ħarqa, il-ħarqa saret nepi, li tarbija saret baby, li l-qabla jew il-majstra saret il-midwife, li li tredda li tarbija saret tibbrestfeedja jew xejdu tija breast daw l-affarijiet. Tija breast. Għalija daw li l-om, il-kelma om tissir mother, hemmhekk dawk iċrigi, jgħidu ġifieri waħda li twellet u x'naf jiena. Issa ikun hemm min qed jisma'na żgur ikun hemm min jgħid imma hekk qed nitilfu l-kliem, il-lingwa qed neqirduha. U ħaġa oħra li inti ma tissottoskriviċ għalihom daw it-tip ta' stqarrijiet. Assolutament. Tħosshom mhux nostalġiċi. Le mhumiex jifhmu l-kwadru kollu, ġifieri m'għandekx kapriċċ meta tiddaħħal kelma qed tagħmilha biex timla xi ta' vojt. Ġifieri għal xi raġuni Loki tinħossuha ma taqdinix il-kelma Loki. U ridna kelma oħra. Mhux għamilna ovvjament isselifna mill-Ingliż, għaliex l-Ingliż mhux il-Finlandiż, ma raġuni tofi. U għadna toilet. Ġifieri jien jekk ngħid ħammur sa-toilet f'kuntest formali, okej. Ngħid ħammur sal-Loki le. Kien hemm mument li kienet aċċettabbli ħammur sal-Loki. Fis-sens f'kuntest, fil-ħajja tal-wejza hemm ħafna affarijiet li huma fermar li huma aċċettabbli sewwa. Le, fil-ħajja ta' nies li jappartjenu għal din iċ-ċivilizzazzjoni tal-lum. Jekk kellekx Loki rridu nibdew, ma kellekx. Sewwa, ġilġa' lussu li għandek Loki. Mhux hekk, u mhux qed nemmorru l-botu. Mhux hekk. Li kollok Loki komunali tal-Kerreja, pereżempju. Apparti li Loki ġifieri kien tar-rejjetu. Bħala ħafna affarijiet li bdew minn hemm. Imbagħad meta l-bniedem beda jsir re wkoll, beda jkollu l-Loki tiegħu, huwa l-wieħed ngħid tlieta. Ma ġifieri daħal biraħtlulet ngħidu di bidla li seħħet dal-aħħar qabel kont tagħmel. Kif tara ma kif taraħ li sejjer din il-mixja tagħna lejn lingwa tħoss li qegħdin intejbu, qegħdin nitilfu il-fakultà li nitkellmu ma' ovvjament. Arrid.
kif qed tara sejra inti l-istorja? Qed nitilfu il-kliem jew l-fakultà li nitkellmu? Naħseb il-fakultà li nikkomunikaw forsi. L-ossiet li taffariet differenti u dawk huma. Milli maħna nibdew. Għax nitkellmu bil-fors bil-fom u ġek. Le. Le? Le. Per eżempju, jini affaxxinani li la darba naġġornaw id-dizjonari tal-Malti rridu ma tkellem inżidu wkoll tikteb fuq Messenger jew WhatsApp u xek. Ekkej, ġifieri aħna konna jridu tiċċettja. Inti ħankellmek Messenger. Aħna qabel konna żomm tiċċettja intilfet inqatat ġifieri. Issa ħankellmek, ħankellmek. Qabel kienet tajt kelma ma dak li jkun, issa saret tfisser tikteb, tibgħat GIFs, tibgħat emojis, da kollha huma modi ta' komunikazzjoni ju. Sewa. Anka ħanara xetli, per eżempju. Ija, proset. ħanara xetli. Tejt, ġifiri anka tejt, mux bis titkellem. Ħanara xetli. Le? U tara. U tara, mux ħad nisma xetli. Ġifiri, inti diġa tajt ħanara xetli. Jow nkelmek fuq il-WhatsApp, jow nkelmek bes SMS, jow kellimni Messenger, etc. Mela, ħalli nara niprofa għadhom flimkien kemm jistajku. Sewa. Diffiċli. Mela, aħna kultant ninsew li bħal kull ħaġa ħajja, il-ħajjin jiċċaqalqu. Mela, jekk il-lingwa hija ħajja, ħadd iċċaqla, ħadd inbidel. Għandek din-lingwa hija xmara l-ħin kollu għaddejja, l-ħin kollu tinbidel, il-ħin kollu. U baġġi li kollok xi ħadd li jaqbad barmil minna u jgħid tagħmel dizzjonarju. U mela li jkun ġabar il-lingwa jkun ġabar zik. Jew jipprova jina f'tank kbir, xorta. M'għandekx ċans, m'hemmx ċans tiġbora. Għalfej dak iċ-ċans ma jeżistix. Għax il-ħin kort inbidel. Malli joħroġ id-dizzjonarju, anzi ħafna qabel ma joħroġ. L-ewwel diffiċli ħafna tiġbor il-kliem kollu. Kif konet ngħidu ġifieri il-kliem. Għandek il-kliem għaddej fil-familji pereżempju, il-kliem idiosinkratiku, il-kliem fost il-maħbubin, kif tistab dak kollu? Jekk pereżempju aħna d-dar niftakar meta kważi konna ngħidu it-sits. Ma nafx minn fej iżik ġibnija, imma it-toast, jekk ma ridniex mill-toaster dik li jitla l-fuq, imma mill-sandwich toaster, għajdu għamilli toast bit-tits. Ma nafx m'għandix idea minn fej, imma m'għandix dubju li kulħadd b'xi mod fil-familji fiċ-ċiriki tiegħu għandu dal-kliem. Kważi il-grupp ta' ħbieb ikollu l-kliem tiegħu biex ifisser jinnaf xi ħadd mazza jew jinnaf dawar id-diskors, jew it-tfal l-iskola jaqalaw laqam lill-allima. Ġifieri hemmhekk għandek din logħba għaddejja. Tista' tkun kelma li teżisti, kelma avvintata. U għadali jatterak li l-ek li l-lingwa? Il-fatt li l-ħin kollu tinbidel, il-fatt li xejn ma jibqa' l-istess? Wieħed mill-affarijiet. Waħed mill-affarijiet li taġobni. Għaxad ma ġibtilek, xux dik il-mistoqsija. Le, ma dik għankomplu mġbuwa waqt li għaddejn, kull opportunità li kollek. Ija, le, n-għost li għatħaffer emmek, għax ma għadni palissa għadni għadni proċessa. Għed iskopri għalfejn il-lingwa. Kważi għed nibza għalix. Inwieġbek dik il-bicċa xogħol. Għax kultant meta niskopri għaliex tiġobni ħaġa mbagħad huwa raba. Jista' jkun li. Għax titlef is-seħer tagħha. Jista' jkun. U inti bħal taċċentu pit meta qalulu li għandek dawk is-saqajn kollha qalulu kif tikkorda dawk is-saqajn kollha, ma li qalulu hekk tfixkel f'saqqa huwa ma nafix dik l-istorja. Imma ma jista' fis-sens li naħseb li fl-ebda punt il-lingwa partikolarment bil-mod kif tifhimha inti tista' tieqa fis-saħrek minkejja li tkompli tindaga fiha l-permutazzjonijiet kollha li tista' tik biex huma infiniti l-ammonti ta' saffi li tista' titfa' fuq xulxin. Il-Waze għandu mistoqsija. Jiena maħseb ġifieri jew ħafottilek kif għandek kollox miktub wara xulxin, ma jew inħoss li hemm xi ħaġa nieqsa ma' mid-diskussjoni li hija l-kitba. Għax inti dew bdejt tissemmi il-lingwa u kif tevolvi u kollox. Ma jena nemmen li kiku ma tniżlitx bħala kitba. Sewa. Tmut il-lingwa. Il-lingwa Maltija f'dan il-punt? Be, kull tip ta' lingwa. Jekk inti ma ktibtiex u niżilta Down in Ages. Leta. Ġifieri, jiena pereżempju l-Malti għandu storja ta' 1000 sena, millenju. Sewa. Il-biċċa l-kbira, għazbis kellu sistema ta' kif tinkiteb, kellek dawk il-ftit li forsi jafu jikdbu, kulħadd joħloq alfabet tiegħu għax jridu min jagħmel alfabet qisu jiġbaħ il-Arbi, min alfabet jiġbaħ Italjan, min taħlita ta' tnejn, kulħadd jikteb. Għalfejn baqa' ħajma
Fis-sens, għaxek ma nkitibx u ma ġiex kristallizzat f'xi elenku jew f'xi kodba, xi stejjer, eċetera, eċetera. Għax kellu xi utilità? Mela, ħalli niġġeli għadja, li ħaġa interessanti. Il-lingwa teżisti qabel xejn fit-taħdid. Sewa. Għal-kontrarju dak li naħsbu. Ħafna drabi, meta anka tara pereżempju naf xi emblema jew xi logo ta' xi ħaġa marbuta mal-lingwa, kollok ktieb, xi pinna tal-affarijiet. Għax nassoċjaw il-lingwa, imma l-lingwa hija il-kitba hija ħana kif se npoġġiha. Mod kif nippruvaw naqbdu il-ġmil kollu li nagħmlu b'fomna. Nippruvaw qatt ma ħernexxina. Tantu hekk li nkollu nżidu affarijiet, issa din fil-fażi tal-emojis pereżempju. Ħanajlek xi ħaġa m'għandix l-intonazzjoni, allura nipprova nagħmellek smiley wara biex tifhimni li qed niċċajta. Issa, ġifieri in-nanna tiegħi ma kienx taf tikteb, ġifieri sa salib kienet tasal, ma l-lingwa kienet tafa u żgur li kienet tafa. Issa ma kienx tafa bħal ħafna nies qabel u bħal ħafna nies oħrajn. Apparti li m'għandekx idea kemm hawn lingwi li ma jinkitbux, m'għandhomx sistema kif tikteb. Anke lokalment, lokalment għandna ħafna djaletti. Waħda mill-affarijiet li nagħmel nipprova nistudja dialetti, ġifieri minn kien ċekol li għandna, dil-varjetà li għandna u hekk inkredibbli li għandna, ħafna iktar milli naħsbu, li tfisser li n-nies kienu marbutin ma' raħal partikolari jitwildu fih, jitrabbew hemm, imutu hemm u ma jitħaltux. Raħal tefa ta' ġebla l-bot, ġifieri anke ma kellekx mezz ta' trasport li għandek illum mhux li f'ġurnata tista' mort minn Melliħa sawit il-għajn u lura u tlajta u tal-affarijiet insihom mhux hekk. Jekk ħadd titlaq fil-għodu, rid tiġi lura qabel ma jidlam jew fis-sajf dik is-sħana. Żgur mhux toħroġ mir-raħal. Teġa' tajt fir-raħal stess kien ikollok distinzjonijiet, mhux hemm xirħula għandek in-naħa u l-oħra. Sejtun, pereżempju, nagħtu każ. Issa, kif wasalna hawnhekk? Ma l-wejza kienet jistaqsi speċjali għalfejn mhux qed nitħattu dwar il-kidba. Il-kidba anka għax speċjali il-kidba huwa wieħed mill-modijiet żgur li utli, mod utli speċjali li żomm. Biex tissejvja l-lingwa biex dik l-iktar tibgħu data. Li kienu jagħmlu taqabilna bużnannietna li kienu jagħmlu ħalli ma nażux missirietna le. Li kienu jagħmlu li jużaw ir-rima, jużaw il-lob. Mela, għandhom xi tip ta' erf, ħmura ta' filgħodu, lesti żwiem fejn joqogħdu mela tir-rima ħalli tkun faċli biex tirrepetiha. Mnemonics jgħidulhom dawk. U fihom speċtanti permezz ta' dik il-logħba qed toħloq isu biċċa folklor, qed toħloq biċċa kultura. Inti għandek erf, xaġa li tal-limt dwar it-temp, dwar il-ħajja, dwar meta tingidem, dwar xofa li jkollok, eċetera. Ta' sara f'żewġ kelimiet 3, 4, 5, 6, jekk jista' jkun bir-rima, ġidaw hemm minnhom huma affaxxinanti ta' vera ġejnu żejn il-kelma rridu oħra. Pereżempju, jinaf il-ħbieb sal-bib. Tipo di minn ħoloqa, xċuxu dun karmi. Aħbeċ men, żewġ kelmiet 3 kemm jiġu. Michael Spanjol fuq il-podcast ta' John jajjer il-don karm ċuċ, inkomplu. Għal-podcast. Mela, sewa, eġaħta ħebu, xek, nasibu ma kellhom ukoll ħafna iktar ħin biex inti tkun qiegħed l-ħbieb, imma l-ħbieb. Arabib. Bib tal-bib! Mux kellhom iktar ħin, ħallik, ġi daw ridu. Ta' mux bħanna tabat il-mobile u torna li kell daw ridu, minn filozza fil-axie jaraw kif ħajkollhom li kell għallum, mux għal-għada għallum. Li jena naħseb kienet tatik iktar ħin meditattiv, naħseb. Li kellek u ma kellekx distrazzjonijiet. Ma kellekx il-radio għaddej, ma kellekx. Allura toħloq għandi. Tirrakkonta u toħloq il-ħrejjef u toħloq taqbil ta' tfal u tanni. Għaddej il-ħin kollu. Toħloq inti il-radio qabel ma ġi. Allura kienu kellek dil-komunikazzjoni għaddejja u biex niġu l-mistoqsija tiegħek għaliex baqgħet ħajja l-lingwa għaliex baqa' ħajja l-Malti. L-ewwel nett ma kellhomx alternattiva. Jiġifieri kellek il-naħa tal-port u forsi l-imdina bin-nies qed jinbidlu. Ġifieri il-ħakkiema għaddejjin jinbidlu, imma n-nies tar-raba aktar x'qasbis kienu jindunaw li jinbidel il-ħakkiem. Il-ħakkiem. Le? Jew jisiru jafu snin wara.
U allura daw ma kellhomx mezz ieħor biex jikkomunikaw le. Sewa. Imma l-lingwa ħin kollu baqgħet tinbidel. Iktit insemmu eżempji ta' ġifieri u biex forsi nispjegaw għaliex ma ninkwetax bil-bidla għaliex ma għax hija. Naħseb nagħmlu tajjeb jekk naqbdu naqra l-perkors tal-istorja tal-lingwa Maltija ġini biex għax jiena u inti naqbdi vera naqblu dwarha jiena u inti li speċi ta' dan din hija storja. U l-istorja ma għanna, tipo aħna vera wiċna tost, aħna minn għalina li għax ġejna aħna. Issa l-istorja t-tem, naf li jilkom bidlu għad varja u s-sawru għalf sena missaw jien. U peress li jena naf din il-lingwa, mela l-lingwa tiqafaw. Assolutament l-istorja ta' ebda lingwa ma t-murek. U speċa daw l-nis li huma allarmisti anka xina ma nafx fejret nitfalajn u tikka fuq iċċewek tfixkilni. Għandi il-biases tijaj kol sawa. Mela, trid naqbdu naqra din il-modija tal-Malti. Inti titkellem fakkartni verb ta' semmejni ġifieri li jużawh mal-Malti. Nippreservaw anke l-Ministru jekk nippreservaw il-lingwa Maltija. U jien nibda tipo nkollet titnaqsam il-lapes ma naqsmux imma għax inti x'tippreserva? Tippreserva ġifieri, iżommu fl-istat oriġinali tiegħu hux. Meta tippreservajna f'xi fossila, f'xi mużew. Jew tippreserva l-ikel. Għandha konserva. Ġifieri, ma l-lingwa tal-preserv jew. Ġifieri, xi tippreserva għandek di xmara għaddejja. Jekk ħanaqbad barmil ilma minna, ħajġi ilma qiegħed. Ġifieri, il-lingwa jekk irridu insaħħuha, dak li jridu jgħidu aktar il-Ministri, jridu jinvestu fija. Sewa. Ġi ma jistax ikollok il-Gvern Malti, l-awtoritajiet li ma jużawx il-Malti, ma jistax ikollok il-President itik bajrow, mhux ngħid pinna bajrow, u jkun hemm miktub President of Malta fuqha. Ma jistax ikun ikollok Ministru qed iniedi kampanja u il-posters ta' wara jkunu kollha bl-Ingliż u l-kampanja jkun jisimha bl-Ingliż, ma jistax ikun il-websites tal-Ministeri kollha bl-Ingliż kważi, forsi nduru xerba minnhom bl-Ingliż. Jekk ma jużax il-Gvern Malti, ma mhux qed nitkellem f'sens biex inkun ċara, il-Gvern assolutament. Jekk ma jużawx l-awtoritajiet, min ħajjużah il-Malti? Il-Gvern taż-Zimbabwe, ġifieri min ħajżah? Mela, biex niftihem ukoll tajjeb mhux qed ngħid nużaw il-Malti u ma nużawx l-Ingliż, għax ħafna drabi wkoll hawn Malti jsu jekk mhux ħmar felu bil-fors tipo jew mhux qed ngħid hekk assolutament, ġifieri promozzjoni tal-bilingwiżmu forsi nitkellmu fuq ukoll, ġifieri kemm jista' jkun il-Malti u l-Ingliż, iż-żewġ lingwi tagħna u x'naf grok x'ħajtek. X'inhu? Whisky tal-iprem kwalità. Nafdak. Il-fejt timmorru bil. Le, inkomplu dwar it-tisħiħ tal-lingwa Maltija. Biex mela, aħna t-najdu li ismani, li t-preserva lingwa, kważi toqtola jek t-preserva, biex iġiba inerta. Meta fil-verità dak li wieħed għandu jagħmel huwa li jħaddimha. Mawx għalik proset, diki. Nużaw, u fit-ħaddim tagħha di konsegwentament ħad evolvi għax ħajkun hemm influenzi kulturali li se jinformaw din l-evoluzzjoni. Naqblu? Sawek? Naqblu. Sewa. U qed ngħidu li dak li hemm bżonn huwa li jkun hemm iktar investiment sabiex dan biex inħadmu iktar insomma. Semmejna Dunkarmu tissemm investiment. L-unika darba li l-awtoritajiet tal-pajjiż investew fil-lingwa kien fi żmien Dunkarm kienu jtuh 3 liri fil-ġimgħa li kienet somma konsiderevoli biex jagħmel dizzjonarju tal-Malti, Malti-Ingliż. Ovvjament għal raġunijiet il-Gvern Ingliż, eċetera, fil-kwistjoni tal-lingwa x'naf jiena, imma kienu jtuh somma kbira biex jagħmel dan id-dizzjonarju tal-Malti. Aħna ħafna paroli fil-vojt u tanto fumon jentarrosto. Jiena naħseb li speċjali l-iktar mezz milli nara jien mit-tfal li għandi tfal li huma għandi tifla li għad tifla u mbagħad għandi tifla li huwa adolescenti. U li nara li l-unika mod li huma jistgħu ikunu kontent
ifittxu li jirtu dan il-wirt lingwistiku tagħna u għalli noħolqu affarijiet li huma jkollhom jisibu valur fihom, affarijiet kulturali bħal kanzunetti, bħal videos, bħal cartoons, bħal affarijiet li huma divertenti. Jiena forsi għawek qed nitkellem mill-lottika tiegħi li nisqar taf tkun naqra miopika jiena hemm f'dawn l-affarijiet l-aktar li nifhem. Imma naħseb li jiena niftakar pereżempju jiena naf ħafna Ingliż. Imma naf ħafna Ingliż għax kont nara ammont pervers ta' films. Sewa, jew għax kont nisma' ħafna rappers li mbagħad uħud minnhom kienu immensament elokwenti. Allora b'konsegwenza tejjeb l-Ingliż tiegħi. Issa naħseb li l-mod jekk wieħed irid isaħħaħ il-lingwa Maltija huwa billi joħloq prodotti li huma kulturalment relevanti. Min fejn ħanibdew? Tajjeb ħafna naqbel, perfettament, ġi hemmhekk irid nagħmlu. Anke il-komunikazzjoni fis-soċjetà nbidlet ħafna. Il-bira konna nitkellmu ftit fuq għawx il-biex għax-xogħol, jiġifieri. Ħanisaqlek ħarja Maj. Konet nitkellmu aħna fuq ftit ilu semmejna in-nies fl-eli jew x'nafjien u ma kellhomx mod ieħor biex jgħaddu żmien u taddih billi toqgħod titkellem mhux hekk titkellem tirrakkont eċetera. Din naqset ħafna mis-soċjetà tagħna. Ġifieri kien hemm żmien fejn konna ngħidu inqattaw ħafna iktar ħin nitħattu milli nikdbu. Kienet ċara. Issa jista' jkun li qed jinbidlu l-affarijiet anke bil-Messenger u WhatsApp. U jiena fi kollok 4 min nies f'kamra qed jistennew jew xi ħaġa u kulħadd fuq id-device tiegħu għaddej, mhux qed jikkomunikaw ma' xulxin. Għandek familja, marret ikol, kulħadd miġdid fuq id-device tiegħu. Jew il-ġenituri jitkellmu u tfal maqtuħajn għalihom waqt li jieklu, eċetera. Ir-rwol tan-nanniet fis-soċjetà inbidel. In-nanniet li kienu jkunu fil-familja. Sawa. Ħafna affarijiet tal-lingwa titgħallimhom minn in-nanniet. Jiena bdejt fil-bidu semmejt in-nann, ħafna affarijiet tal-lingwa titgħallimhom in-nanniet. Għax ikun hemm kliem, aħna dejjem għandna dak li jgħidulu l-vokabularju passiv. Ikun hemm ħafna kliem li nafuh imma rari jew qatt ma nużawh. U l-ġenituri jkollhom ċerti kliem, jkultant jgħidlek kif ma tafix il-kelma. Għedlu inti qatt musajta miegħi fil-verità dik il-kelma. Tkun fil-vokabularju passiv tiegħu. Tisma' n-nanniet jużawha aktarx. Jew xi taqbil, jew xi qawl, jew hemm ħafna affarijiet li titgħallimhom in-nanniet. Aħna x'qed nagħmlu bil-mod fis-soċjetà tagħna n-nanniet qed nagħlquhom ġo djar tal-insen ġo home. Għax iktar pulita home. Naħseb dik hija, jien naħseb li marbuta ma li kont tajt inti l-ewwel. Li jisu dar tal-anzjani kważi ġalna nħossuna ħażin fi qed nagħmluha. Diġà dar tax-xjuħ. Dar tal-anzjani xorta da tweġġa home. Jgħaddu 5 snin oħra u nibdluha. No place like home. Ma tafux ta' Dorti. Dik il-lingwa. U il-gidba li għaddejjem bi. Il-fizzjoni. Objection. Il-fizzjonijiet. Jiet id-dinja li noħolqu tal-kuluri għaddejjin. Ġifieri il-pillola li ġibothom ma tafraw li hu. Dik li nagħmlu fil-ħajja aħna. Le. Ejja, mela, konna nitkellmu fuq il-nanniet, naf, imma dat jaqbad li fuq il-pet pain. U konsegwentament għamil digressjoni. Mela, nirrekapitula ftit. Mela, qed ngħidu li qabel speċa konna ngħidu li għataw ħafna iktar ħin nitħattu mill-li nikbu. Illum il-ġurnata forsi dak li zbilanċ madux daqshekk imdaqqas jew forsi hemm ekwilibrju jew forsi li nikbu. Jien naħseb li fil-fatt ħafna mill-ħin li nqattaw vera qed nikbu iktar illum il-ġurnata u nikbu bil-mod tagħna. L-lingwa verament tevolvi b'mod rapidu ħafna. U aktar minn hekk naħseb qed nagħmlu ħafna iktar ħin li nikkun smaw. Ġifieri naħseb ħafna mill-ħin fil-verità nkunu medija infittxu d-distrazzjonijiet. Iva, mhux hekk. Mhux hekk dik jew. U allura
f'dan il-kuntest kollu, naħseb qabel xejn sabiħ li nbqgħu nikkomunikaw. Li konna dawk il-momenti easier said than done, ġifieri. Nitfu l-mobile warbu nitkellmu. Kif qed nagħmlina inti marbutin irridu nitkellmu bil-fors. Allu irridu noħolqu ħafna materjal għat-tfal għax daw qed ikunu online. Irridu noħolqu ħafna materjal sabiħ bil-Malti ukoll. U fil-kuntest ta' mela il-benefiċċji tal-bilingwiżmu. Il-bilingwiżmu ġifieri li tħaddem żewġ lingwi. Aħna b'xi mod din ix-xurtjati hawnhekk fil-Gżira għandna żewġ lingwi, mhux lingwa waħda. Il-benefiċċji tal-bilingwiżmu huma ħafna, ġifieri hemm min jitkellem fejna fina, ġifieri hemm min ixebbaħa ma li tagħmel ġinnastika mentali f'moħħok għaddej, tagħmel eżerċizzju. Isek għandek ġim għaddej, għax inti kull meta tiftaħ ħalqek għandek daw iż-żewġ lingwi u t-tażel kelma oħra, lingwa oħra. Qed taqbes minn waħda l-oħra. U hemm numru kbir ta' studji li jippuntaw li l-istess direzzjoni, ġifieri li tfal li jkun jafu iktar mill-lingwa waħda jinqalgħu iktar għal problem solving, għal ħiliet konjettivi. Jien naf pereżempju ġieli jagħmlu studji ma' tfal monolingwi b'lingwa waħda jew bilingwi b'żewġ lingwi. U jien naf hemm din logħba l-ewwel itwhom il-kuluri, jridu jqabblu kulur ma' ieħor. Sewa. Mbagħad iżidu fattur ieħor, iżidu l-forum, ix-shapes. Sewa. U tfal jkun jafu żewġ lingwi, jaġlu ħafna iktar mill-monolingwi. Mbagħad dit wassal għal affarijiet oħra, pereżempju jsibu li ħafna nies li jkun jitkellmu iktar mill-lingwa waħda, jista' jkun li pereżempju xi ħaġa bħad dimensja tolqothom xi 5 snin jew 6 snin wara jekk għandha tolqothom. Ġifieri il-vantaġġ apart il-vantaġġi ovvji li m'iniex insemmi, ġifieri inti li tkun taf titkellem Italjan. Taf li meta mort weekend Milan jew Ruma le, kapaċi tkun jew xi ħaġa hija ċavetta li tiftaħlek 1000 bib. Ġif dal-kuntest, allura naħseb irridu nibdew nibdlu n-narrattiva f'dal-pajjiż, għax in-narrattiva ta' qabilna kienet it-tfal kellimhom bl-Ingliż. Għaliex? Għax huma jisimgħu l-Malti ma' kullimkien. Allura biex issaħħilhom il-lingwa l-oħra tkellimhom bl-Ingliż, anke jekk ma tantx tinqala, taddilhom dak li taf, dak li tista'. Naf mhux ftit li taf. Jekk taf erba' kelmiet b'xi mod taddihomlhom. Issa narrativa rrid nibdluha. It-tfal bla dubju ħajtalmu l-Ingliż, u ħajtalmu Ingliż aktar b'aċċent Amerikan, b'vokabularju ġa tfal żgħar ikollhom vokabularju vast, kliem li jintallimtu fejn jiena meta mort l-università. Bla dubju ħajtalmu. Għax għandhom dak il-video games, il-films, il-YouTube, bombardjati daw. Allura x'irridu nagħmlu? In-narrativa rridu nibdluha. L-itfal nkellmuhom bil-Malti. X'inkella ħanispiċċaw. Il-Malti mela jekk irriduhom bilingwi. Issa tgħidli nistgħu lingwa oħra. Imma ħad titlefna qawlu utilitahom mbagħad. Imma ġifieri jekk qiegħed Malta jaqbillek. Propjament, ġifieri il-diskors fl-Unjoni Ewropea ilu għaddej mhux fuq bilingwiżmu imma multilingwiżmu. Hemm dak il-programm tal-1 u 2, 1+2. Ġifieri inti tkun taf il-1 huwa l-lingwa tal-post. Sewa. Ovvja għal sħabna l-Ewropej mhux ovvja għalina. U mbagħad 2 oħra, aktarx waħda minnhom tkun l-Ingliż. Sewa. U mbagħad lingwa oħra Ewropea. Biex dejjem kemm jista' jkun. X'inhu dal-programm? 1+2. 1+2. U fejn qed jiġi. Ilu ta' parti mill-idea tal-iskejjel, voltir fl-iskejjel da isir jew. Fl-Unjoni Ewropea isiru ħafna tentattivi biex l-għonet issaħħaħ il-lingwa tal-post. Sewa. U mbagħad titgħallem 2 oħra, xi l-Lussemburgiżi pereżempju, hemm għandhom il-Lussemburgiż. Lingwa li mhijiex lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea, imma qabdu u bdew jippumpjaw l-enerġija fiha. Ġifieri tfal li meta jmorru child care centers kellmuhom għall-ewwel sentej bil-Lussemburgiż, għandhom ċekkjatur spell checker bil-Lussemburgiż, dizzjonarju online u balla riżorsi. Apparti li. Ta' snin ilu ma kontx taraħ preżenti ġifieri. Il-Lussemburgu jipproduċu madwar 40 sa 50 film fis-sena. Ija. U ta' speċa ta' kwalità. Bil-lingwa tagħhom. Bil-lingwa tagħhom, bro. Istra. Ġili jikkoproduċu ma' territorji ikbar bħal Ġermanja jew l-Olanda. Imma dejjem ikollu parti mill-kontenut ikun bil-Lussemburgiż. Le xi ħaġa li jien
kont meraviljat għal żewġ raġunijiet. U għandna x'aħna Malta ta' iż-żmien meta kont lajt Lussemburgu konna nipproduċi forsi film kull 5 snin. U daw territorju biex la popolazzjoni daqs tagħna maħna għaddejjin minn boom ekonomiku kulħadd jifraħaw il-flus. U inti tipproduċi, Lussemburgu għandhom xeba flus ukoll to be fair. Plus li Il-Lussemburgu jgħidulu. Il-Lussemburgu li però fih xeba dwejja ukoll. Ġieli mort hemmhekk il-Madonna qisu fucking uffiċċju ma jispiċċa għad, bro. U bdejt ngħid, ma biex iżob tagħmluhom il-film żawek. Hawnhekk xejn li fnies li irġiel bil-bagalji u bil-ingravajiet, kull binja, il-bini sabiħ, imma kollu l-istess. Mbagħad kien hemm speċjal Old Town, għalu lissa l-lejla, issa inti tafni. Tipo għalu lissa l-lejla ninżlu Old Town, taw il-buzz li ħanietu żewġ barijiet, bro. Taf kif ħrattom da żewġ barijiet, ġifieri, spiċċajt bil-wifqa fuq il-bar inkanta. Imma speċa jiena kont il-highlight ta' Lussemburgu dakinhar speċa. Ġifieri, lew allura f'maħbdejt ngħid ma nafux Madonna jagħmluhom. John Nintom. John Nintom. Kelli waħda kont naħdem magħha ta' li we've been mallijad. Il-bitar, sellula minnaw. Ma fis-sens li evidentament, tipo meta mort hemmhekk u interaġixxejt magħhom, kienet vera evidenti li daw qed jagħmlu vera impenn biex il-kultura tagħhom iħadmu. Ija, u ġifieri għandna nagħmlu ħafna sforzi bħal meta jagħmlu dawn biex nagħmlu l-lingwi. Għax intejbu l-komunikazzjoni kif qed ngħidu, ġifieri l-affarijiet l-oħra mhux ħansemmihom. Imma ġifieri hija essenzjali l-ħiliet lingwistiċi. U ħaġa wkoll ma semmejtx għal bil-lingwiżmu, ġifieri meta tkun taf lingwa sew dik ħatgħinek u mbagħad titgħallem il-lingwi l-oħrajn. Jien kont ħaġa wkoll fuq il-lingwi li meta Oġbok ostjallu il-podcast ostja. Meta għax m'hemmx il-kitba, il-lingwi. Ma kont ma xfejrajta ma jgħidulek li jekk tħaddem partijiet ġodda minn moħħok, titgħallem lingwi oħra għax kif tesprimi ruħek b'dik il-lingwa, forsi ma tistax tesprimiha b'lingwa oħra, allora tittebja x'imkien ġo moħħok fejn qed tuża dik il-parti issa. Jista' jgħid il-każ ma nafx neuroloġija, forsi tista' tgħidilna Adele Monsanto. Fis-sens hemm korrelat speċa l-idea tiegħek l-affarijiet li kont tajt inti u l-affarijiet li qed inti issa huma korrelari, jiġifieri li inti speċa meta tkun bilingwi. Bilingwi. Meta tkun bilingwi, taf jiġi għax is-solt meta jkun hawn xi mistieden qudiemi naqbad nitfaħħax xalla bibżobbi. Bilingwi, u l-passejers biex ma jisajm xejn da fucking jafu, bro. Imma għadni ma mbaċ off-site issa. Ċessa għadni l-slide tekli xejn. Isma, ġifiri, l-tessementi vera interessanti. Ma nafx għax sibtu fija, ma meta jkollok, ma nafx jider insomma, meta jkollok ħanamlu bidejja. Meta jkollok dil-biex ta' xogħol sewa. Bil-Malti, meta jgħataw ġew, dak xtejdlu. Tejdlu t-tifel tejdlu mur fil-kantoniera. Ġewwa, minn ġewwa. Ġifieri. Minn ġewwa tgħidlu mur fir-rokna. Mur fir-rokna. Il-kantuniera ta' barra, tikser mal-kantuniera, tikser il-kantuniera u xejn. Jiġifieri, bl-Ingliż ngħin angle. Corner. Jiġifieri mela, f'lingwa bħal Malti hemm distinzjoni bejn tkun ġewwa jew barra. Kantuniera fuq nata barra, hemm bat offside mal-dejt imparla. Marrilli zlaqna fin-niexa fuq Insitt. Ġifieri, jew bil-maqlub, per esempio fil-Malti aħna ngħidu tereq. Imma bl-Ingliż għandek distinzjoni jekk ikun oġġett inanimat. Mhux hekk. Għandek to sink. Jekk huwa jnaf vapur, ġebla, eċetera. Jekk huwa bniedem jew kelb, per esempio animal, eċetera, hemmhekk tuża drown. Bonġena bej wet ieħor sew qed ngħidu. Ġifieri mela żewġ lingwa qed insemmu, għandek distinzjoni differenti, qed iħarsu lej l-istess ħaġa minn perspettivi differenti. U dik fost oħrajn li tuk iktar ma titgħallem lingwi. Da sabiħ. Inti tuk perspettivi differenti. U hemm anke jnaf xi daw TED Talks pereżempju, darba nara waħda li jgħidlek kellhom problema u ġi wieħed li solvija għax kien dawk kienu kollha monolingwi, sew kolli jitkellmu Ingliż biss, kien hemm wieħed li kien jitkellem insejt liema lingwa kienet u solvija kienet kwistjoni li s-soluzzjoni sabuha permezz ta' xi distinzjoni li ssir fil-lingwa tiegħu. Wow.
Niprofa nsiba il-TikTok. Ġifieri il-lingwi huma mhumiex biss li titgħallem fejn tpoġġi lajn, fejn tpoġġi l-akka, li titgħallem kelma ġdida, huwa mod taħsib differenti u mhux. Għax li hemm sabiħ huwa ma nafux kemm hemm lingwi madwar id-dinja, bej wieħed ieħor nistmaw tista' tmur minn bejn 3,000 u 8,000 lingwa differenti. Skont jekk id-dialetti isom lingwi jew le, eċetera, huwa diskors kumpless. Biex inkunu fair ħafna minnhom ikunu mitkellma minn xi tribu żgħira sewwa fil-Amazon Forest. U bata nsaqsik kif xi distingwi lingwa minn dialett. Ntlift. Le, mela inti għad. Speċi minkejja dan numru kbir ta' lingwi, u l-kolla differenti minn xulxin fil-ħsejjes fil-kliem tagħhom kif jibnu sentenzi, hemm elementi fundamentali jibqgħu l-istess. U hemm ferra ta' lingwistika li tprova tistudja del biex tax-xogħol, ngħidu l-tipoloġija, toħloq tipi differenti. Ġifieri minkejja li huma differenti fil-wiċċ, fil-qiegħ, u kien hemm affarijiet li huma l-istess. Ġifieri l-bnedmin li trabbew f'postijiet totalment differenti fuq il-globu, b'xi mod jużaw l-istess tip ta' strutturi. Il-ħoss ħajkun differenti, il-kelma tkun differenti, m'għandek xi ħaġa komuni, allura turik għax fl-aħħar mill-aħħar dak l-lan wieħed mill-għanijiet aħħarin qisu tal-lingwistika li jipprova tifhem il-moħħ tal-bniedem. Għax kwalità jew fenomenu jew fakultà fundamentali tal-moħħ tal-bniedem kun qed ngħidu hija l-lingwa. Mela, dit interessani ħafna. Mela, għad 3 affarijiet li interessawn immens u għan provana li ma fera. Kifet nħosni, kull darbet nħallu affarijiet warajn. Ija, vera, anka jen. U pajisen, naħseb xed najdu għaw, naħseb xħallejna warajna. It-tama hija illi b'xi mod, bħal kull film u storja tajba, fl-aħħar nerġaw morru full circle u niġu lura biex fl-aħħar niskopru li mweġibna l-mistoqsija fundamentali li hija għalfej Michael Spanjol iħobb il-lingwa. Sewa, dak li qed nippruvaw nifhmu fil-verità sewa. Bassata. Il-namur, ir-relazzjoni intima ta' maħabba li Michael Spanjol għandu mal-sin. Sewa. Issa, fuq l-eufamizmi nistgħu nitkellmu aktar tard. Isma' ma apparti ċajt kollu, ġifieri jekk tippoġġija fuq dal-livell, ma nafx il-kliment interesseva, ma jien vera ix-xuftejn is-snil li sien il-ħall b'xi mod ukoll miġbud ħafna lihom. Anke jiena, immensament. Jaf mhux qed nitkellmu eżattament fuq l-istess ħaġa. ħajrek interessani ħafna. Jiena naħseb fuq l-affarijiet bliktar mod mikroskopiku possibbli. Allora, fil-verità, u di tal-limta meta tbassast u għat li ħammur il-ħabs nallem il-rep. Ma jiena kont mort nagħlem ir-rap il-ħabs. Illa kemm interessanti. Imma sa dak iż-żmien għalija ir-rap kien speċi xi ħaġa intuittiva. Ma kontx naħseb kif nagħmlu r-rap. Titfali biċċa mużika u moħħi jibda jirraġuna bir-ritmu b'dik il-kadenza, ovvjament għax smajta ħafna drabi il-kadenza, nkun smajt il-Tupac jagħmelha, nkun smajt il-Method Man. U mbagħad jiena speċi naqbad u nagħmel trasposizzjoni għal John Mallia sewwa. Pero b'mod intuittiv, qatt ma kon naħseb dwar is-sillaba fejn tittaqal. Kemm eżatt. U mbagħad meta speċa mort il-ħabs l-ewwel darba u poġġejt bil-qeda magħhom biex ta' dejt indunajt, ma nistax speċa sempliċement nirrepja. Għamel bħali bro, kemm tagħmel speċa li qed nagħmel jiena manti. Le? U l-ewwel session kienet vera fucking awkward speċa. U allura sforzati biex immur lura nipprova nifhem daw l-aħħar 10 snin ta' ħajti x'kont qed nagħmel bihom. U bdejt niskopri li kien hemm ċertu patterns. Bil-bira bdejna nitkellmu fuq il-proklività tal-bniedem li jfittex il-patterns fl-affarijiet biex imbagħad joħroġ xi tip ta' format. U f'dan il-każ il-format kien ir-rap. U bdejt nintebaħ insomma għalfejn nażel ċertu
ċertu sillabi għalfej ċertu speċa bdejt ninduna li per eżempju, għara, s-sillaba, din s-sillaba li t-rima u għek dejjem nwaqqaħħa ma l-isner, per eżempju, għara, kemm ikul di. Ma xiex waqqaħħa? Ma l-isner. L-isner huwa l-isner li għamġir, pum, pa, pum, pa, il-pa, hija l-isner. Jow tista' tgħidilha 2 u l-4, per eżempju, għax 1, 2, 3, 4. Dan ix-xogħol niddedikaħ għal falliment totali, mela. Kaħ, ta' għalek tajb. Imma sa dak il-ħin, ma konx nafal fej joġobni dak il-vers. Għamek għandek il-sigrit tal-univers. Għandek l-accenti. Għal-isfad għal-fuq. Il-taħbit tal-qalb. Di Giovanotti tkellem, tħobbu Giovanotti. Ija, ma konx Giovanotti tkellem ħafna fuq għadi. Ija. Fl-album Buon Sangue. Dak li bdejt Buon Sangue għet minn tal-axħar li ħareċ jew? Reċent, relativament reċenti. Li għandu dik sasson l-eskarpi u kifini. Falla ġirare, kena Għax Giovanotti jisun 2005, reċenti għalija f'moħħi Madonna għaw minna taħares li din il-podcast pal sawtu jilet fil-2005 u għalija 2005 u reċenti. Imma għandu album kbir, ma għat ma kon skopretu xie 4 snin ilu u Giovanotti għandu vjaċ interessanti ħafna xisu kienu għet minn tal-bidu tar-rap u xie tal-Italjan. U kien vera ta' zibel spiex, ta' ma nafx tiftak. L-ombelico del mondo. Jipreċedi l-ombelico del mondo qabel fil-bidu kellu gimme 5. All right, gimme 5. Tipo kien fucking wannabe talla. Immaġi tant kien wannabe. Illallu xed fakkarni marelli. Għamel song tipo jiprofa jirrepja bit-Taljan bl-Amerikan luga ħaġa li kien jaf kienet gimme 5. All right. Plus il-video Aqta fej ġibdu, mar fucking Disneyland u dim Mickey Mouse ċiġbdu u għalih dik kienet laqwa idea biex u jkun jkun rappresentativ tal-hip hop fl-Italja. Umbagħad bizmin ħareġ b'album bħal Buon Sangue u għalhekk inħobbu ħafna għax beda minn letteralment dizastru għal xaħat li huwa validu immens. Kif wasalna liha? Kont nitkellmu kif li il-ħabs insomma ġejt sfurzat biex nitgħallem illi inħares lej l-affarijiet b'mod mikroskopiku ħafna. U għalhekk pereżempju meta mbagħad inti tibda tgħidli affarijiet bħal li għandek interess kif ix-xoffa tiltaqa' mal-ilsien u mas-sinna. Biex dawk l-affarijiet għalija huma interessanti ħafna, partikolarment meta nikkonċepihom fil-kuntest tar-rap. Fil-rap, per eżempju, għahna għamlu dil-ħagġa. Luċija kienet s-solġuża kappaqs n-sal-isfaj għabel ma telaw fuq il-palk. Ħalli aħna niġu noħol u il-nes bejn il-moħ u l-muskoli tal-ġogi tal-ilsin li nafu fej edin snina. Xeda, fetwetek ġo. Il-xeda, li l-muskoli jibdew jaħdmu f'kunċert qabel ma titla fuq il-palk. Sewa, u li inti tkun konxu fej edin snienek, fej edin xuftejk u daw l-affarijiet kollha. Issa tagħmel il-warm-up, imma mhux sempliċement warm-up muskolari, li tistabbilixxi b'mod definit ħafna in-nes bejn. Interessanti di, Vera interessanti. Xorta kont nparla fil-vojta ġiri. Dik nasib. Meta nparlaw fil-memili. Bro, ħafna drabi. Meta, per eżempju, niġġieldu biex ikollna drittijiet ta' tfal, jew drittijiet ta' nisa, jew meta naħseb li parti mill-perkors tagħna dak huwa. Naqblu jew fuq għadi. Jista' jkun. Thank you. Mela, isma, jinta tlet affarijiet li vera interessawni, li il-differenzi bej il-lingwa u d-dialett. Għanzi, ħanabdu naqbdu minn. Xin id-distinzjoni bej il-lingwa u d-dialett, però qabel ma tgħidli, Adel sabet xi xorta ta' informazzjoni li hija li għandha utilità għal din it-taħdida. U din mhux ħaġik. Fidi? Falqek propjament. Didn't fucking sound right at all. Konna naqtaw Naqtaw dik, kat. Fidi. Għandi ħafna fik.
Tajba. Tajjeb. Mux da' sekka ħjar. Ok. Fidi, għandi ħafna fik, Jafda fik. Eh. Naħħal apostrofu. Xej kolla PD ma nafux qalu. Mela, di fuq li kien semma il-wejza dwar li tuża partijiet differenti minn moħ meta tkun qed titgħallem lingwi differenti. It has long been established that humans' capacity to use their native language is stored in the left hemisphere of the brain in over 90% of the normal population. Language learning, however, is a complex procedure that scientists have determined is not limited to any hemisphere of the brain, but instead involves information exchange between the left and the right sides. Di għeda minn unbabel.com. Unbabel? Unbabel, xittori ta' Babelu. Ok. Soddisfatta bl-spiega? Iva. Nkomplu minna. Daw qasam interessanti, ma tantx naf dwaru, ġifieri jissejjaħ neurolingwistika, jippruvaw jifmu x'ikun għaddej mill-moħħ, meta nisimgħu il-kliem, meta nużaw il-kliem, u anke speċjalment f'nies li fejn ittihom apoplesija pereżempju, u mbagħad ikoll effetti fuq il-lingwa, aphasia u x'naf jiena, affarijiet interessanti ħafna xi jiġri li ma partijiet tal-moħħ ma jiġu affettwati eċetera, ma insomma. Dak li ktib li semmejtlek il-bieraħ, Your Brain on Music, jidħol f'daw l-affarijiet li qed tajt inti. U partikolarment jagħmlu daw l-esperimenti fuq nies li kellhom apoplesija jew pereżempju kellhom aċċident bil-karozza u jitilfu parti mill-memorja pereżempju, fejn bdew jesploraw pereżempju li jiena ngħidlek dak il-ħoss li aħna mbagħad inkompluh fil-kulturi kollha li setaw jesploraw sabu li nini huwa l-bidu ta' inkejja pereżempju. Ġuri hemm x'imkien All right. Daw interessanti ġili provaw jiena ġili kien hemm min jipprova jgħid pereżempju l-kelma l-om ħajkollha xi ħoss nażali l-m jew in-nefja. Di xtaqt insaqsirek, hemm korrelazzjoni speċjal fatt li pereżempju aħrax. Fuq frequency qed nitkellmu mabda. Li l-kelma jkollha ħoss li qisha tiddenota il-kelma x'inhi aħrax. Jien naf. Mux onomatopeja dik tiġi. Ukoll marbuta b'xi mod. Onomatopeja tipo wuff. That it sounds like, Għax l-onomatopeja semmi ħajdilna s-sir. Le, xanna għal najdu, ġenerali memx raġuni li ġdi jisima tazza. U da jismu mikrofonu, jew mikrofoni, jew mike seħlu li trid. Memx raġuni. Però l-onomatopeja, ġifiri, b'xi mod tisfida daqsxejn dal qed ngħidu. X'inhi? Li aħna xi kliem mhux bla doċċ, imma mażul għax jimita il-ħoss li jirreferi għalih. Ġek għandek ħaxwex. Jekk għandek leg, jisondek dak il-ħoss le, jekk għandek tek, fex. B'xi mod da mhux bla doċċ. Mux bħal li naf kiteb nizerraqat, mem rabda raġuni li fissru ekkux. Daw b'xi mod din jippruvaw jikkupjaw, jimitaw l-azzjoni li referu għalija. Jina ċaf, u xek ċaf għandek dilija. Pero mbagħad il-fatt li ċaf bl-Ingliż jiġi splash. Qabdu set taħsejjes totalment differenti. Per xort għandhom splash. Iva, ġifieri huma għandhom l-onomatopeja tagħhom. Aħna l-onomatopeja tagħna. Jew naf is-serduq bl-Ingliż kif jagħmel. Fidejk, fact checker, għajdina kif jgħamil serdu. Bil-Malti kif jgħamil? Dik bil-Malti. Ma jek ble bil-Malti. Pum. Eżat wara. Bravo. Mela, bil-Malti x'jagħmel? Mhux hekk jagħmel Imma bl-Ingliż mhux hekk jagħmel. X'jagħmel? Cock-a-doodle-doo! Mela, qed nisimgħu l-istess annimal, qed nsemmu żewġ lingwi hawnhekk sewwa, ma li kieku vera qegħdin nimitaw dak li nisimgħu, nimmaġina kulħadd jisimgħu l-istess il-ħoss kieku għandna l-istess kelma fil-lingwi kollha tad-dinja. Imma mhux il-każ, aħna konna qbadna tnejn hawnhekk. Jiġifieri, imqar fl-onomatopeja
meta jiseket mur li l-in minn dal ngħidu dil-kombinazzjoni ta' assoċjazzjoni ta' ħosma kelma, anke hemmhekk għandek il-kombinazzjoni, għandek dal-element ta' kreattività, ta' x'nabbaħ ngħidu ta' idiosinkrasija, ta' differenza, ta' varjazzjoni. Ta' varjazzjoni. Naf li forsi tmur l-lem mill-rimit lingwistiku tiegħek. Insomma, rrid tiżid xi ħaġa, ħalli ma tibqax tħoss din ħaġa li qed niskartaw l-affarijiet. Anke dal-kliem pereżempju, fil-Malta għandna frażi ngħidu nofs kelma, għandna dawn l-interjezzjonijiet. Pereżempju ngħidlek brr kemm hu bart, hekk. Jiena pereżempju bil-Ġermaniż jagħmellek pst, pst aħna nużawha biex tiġbed l-attenzjoni ta' xi ħadd, le? Il-Ġermanja tfisser x. Mela għandek l-istess ħoss, di mhux kelma, li mar f'dimensjonijiet differenti, totalment differenti minn xulxin. Di bħal nodding u xek iva u le f'xi pajjiżi jaħdmu bil-kontra u x'nafjena. Jiġifieri lanqas daw l-elementi li huma mela, lanqas daw l-elementi li huma iktar naturali, joqorbu iktar lej il-bikki, lej il-daħk li aħna nitwildu mill-ewwel nafu nibku, nafu nitqu. Anki dawk għandhom element ta' tbabis nista' ngħidlu hekk ta' manipulazzjoni ta' gidba. Kull darba. Ma jmux għadna li gidba ħażina. Mhux fizzjoni għadna dik jew. Le, ovvjament huwa interessanti li qed tgħid li għax biex il-kelma. Le, interpretazzjoni mill-aqwa li nistgħu ma naħsibx li l-bniedem huwa b'xi mod interament benevolenti, speċjali qed għandu dejjem din ix-xewqa li qed il-verità Le, isma' nkomplu b'din il-ċaqlembuta tas-siso. Għax jiena nemmen dak li tajt inti sewa, imma għanna bżon, jien qed nippreżenta b'mod ċiniku kważi. Meta jiena ottimist minn daw romantiku, x'nafjien, fis-sens li ħares. Imma ġifieri kompli. Fuq il-fizzjonijiet? Jew fuq il-ħsejjes? Le, anke dan qed hija interessanti ħafna li anka ħsejjes kliem li suppost huma rappreżentattivi ta' ħsejjes fin-natura huma wkoll ikun hemm ukoll differenza. Speċa li forsi xtaqt nippunt għalih li għalih dik mhux neċessarjament xieda u persos li ħataqbel mieta minn dak li għadek kifat li fil-preludju ta' din is-sentenza li qed nibnina. Li mhux xieda ta' il-bniedem li għandu x-xewqa li jikdeb, imma li l-lingwa hija għodda tajba biex nispjegaw l-affarijiet li xulxin, imma mhijiex perfetta fil-sound u fil-teknika ta' sound għandu la fidelity li xi ħaġa ikolla bejn is-source u sama tasal għand semmih għandha ċerta livell ta' fidelity. U fil-lingwa għandha il-problemi tal-fidelity tagħha. Interessanti ħafna tajt jiġifieri hemm kunċett fil-filosofija u fil-lingwistika tal-massimi tal-konverzazzjoni, jisom kmandamenti. U da kien hemm dal-grajs li ħareġ berba. U qed minnhom u jgħidula il-massima tal-kwalità li aħna nkunu nippruvaw nikkollaboraw, nikkooperaw ma' xulxin. Il-ħin kollu. U aħna mingħajr ma nafu għandna dal-kmandament li kemm jista' jkun dak li ngħidu ikun veritier. Tantu hekk li għandna setta frażijiet għal meta naħsbu li ħaniksru din il-massima. Ngħidlek sa fejn naf jien, meta ngħidlek hekk. Sewa hija kodifikata, hija fossilizzata, għandna formula għaliha. Jew ngħidlek jgħidu li m'iniex ċerta, imma daw il-hedges jgħidulhom sewa, kollha din jippuntaw f'dik id-direzzjoni, ġifieri jien kemm jista' jkun lilek nixtieq ngħaddilek il-verità. Xin il-verità. Imma kemm jista' jkun nipprova ma nikdibx. U meta nikdbu, mbagħad f'dan il-kunċett, meta nikdbu dik nagħmluha biskop. Jiġifieri dak li bil-Malti ngħidulu gidba l-bżonn. Għax ngħidu aħna gidba l-bżonn mhux dnub kien jgħidulna. Jiġi hemm din l-idea li meta tikdeb qed tagħmilha l-skop jew pereżempju biex xi ħadd
Jiena fxat jgħidlek. Meta tindeb tkun meta tkun impreċiż, ġifieri jekk ngħidlek isma' bro, jiena naħseb illi dal-whisky tajjeb. Issa fidejk. Tfakkira. Viva. Grazzi tal-ħin tiegħek. Grazzi lilek. Biex kun qisu tiegħek sewa. Grazzi. Ġifieri inti qed tipponta li gidba anke jekk jiena nkun impreċiż. Meta fl-oriġinali tajt inti meta qed ngħid. Le meta ngħidu isma' jiena nkun qed ħanistqarlek xi ħaġa sa fejn fien isma' titgħaddi minn dik it-triq. Dak il-mument mhux qed nikdeb, qed inkun impreċiż. Qed ngħidlek isma' li jista' jkun ħantik informazzjoni li hija żbaljata. Tant għandna da sens ta' kooperazzjoni bejnietna bħala bnedmin li meta naf li jista' jkun mhux ħantik l-informazzjoni tajba, nipprova nilqala b'dan il-mod. Għax nafu li xogħol. Eżatt. U meta nagħmluha konxjament biex pereżempju ma weġġawx il dak li jkun. Li ngħidlek sa fejn fien? Le, li nikdbu. Ġifieri konxjament li niksru li ma ngħidlekx il-verità. Ġifieri li ngħidlek klassikament. Jiena pereżempju sajjart li u xiex klassikament. Klassikament il-mara u tajlek. Pereżempju. Nider ħoxna f'din il-libsa. It-tweġiba hija dejjem le. Ovvjament le. U wara tajt xi ħaġa. Le, anzi tajt dik il-libsa, forsi tista' tajt dik il-libsa ħażina, mhux tajba l-libsa. Mhux tajba l-libsa. Teħel il-libsa. Semmek nistgħu naslu. Jiġifieri, skont teorija li tagħmel ħafna sens naħseb jiena, meta mhux qed ngħidu l-verità, qed nagħmluha biskop. Ġifieri, għax aħna jisna programmati kważi fil-lingwa ngħidu l-verità li jmur kontra dak li qed ngħid sewwa, ġifieri, jien meta nitkellem fuq il-gidba tal-lingwa hija ma nafx kif ħanpoġġiha fil-kliem imma di. Li jisu l-qofol ta' kif jaħseb il-bniedem huwa di l-assoċjazzjoni li nagħmlu bejn sinjal u tifsira. U l-ħin kollu nilagħbu bihom dawn. Apparti li ma hemmx tifsira ċara għal dal-kliem. Tu aħna nilagħbu għandek dal-binarju forma u tifsira. Forma se tkun bil-form jew miktuba jew x'nafjena. Il-forma tkun kemm il-darba ambigwa, is-sinonimi. Għandek iktar minn mod wieħed kif tirreferi l-istess ħaġa. Għandek oħxon, qawwi, tankħara, boċċu, imbaċċaġġ, balena, baqra baga. Kollha l-skop partikolari, sewa. U naħa l-oħra, it-tifsir huwa ambigu. Il-bira semmejtlek kiena di bużnannietna kienu ħarġu bti jgħidulek. Nista' nsaqsi għalilek, għax il-ġon saqsejtu l-olbija, sewa. Ommok tikolla l-patata. Ija. Mela ħokkila. Tajbu. Eżin, ma tiġat muremmu. Għandek loba doppja li ġenjali. Loba fuq il-fat li tikol tista' tfisser jew li tikol xi ħaġa xek jew li jiklok imnieħrek il-ħakk. Jabdek il-ħakk. Li ħna kemm il-darba ngħidu tħokkni. Ma tiklok inti tħokkux. Dak imbagħad huwa livell ieħor tal-lingwa. U l-patata li kif nafu tirreferi mhux biss għall-ħaxixa manka għal-parti tal-ġisem. Ġifieri dan nies ikun qed jilagħbu inkollu bil-kliem jużaw. Ħolqu di antika, sewa ġifieri. U dik turik hemmhekk l-ambigwità tal-kliem. U nerġa' ngħid speċi kultant bidejt kif niftehmu. Nista' nipproponi xi affarijiet jew. Ejja mela, anzi. Mela, fuq l-ambigwità tal-kliem naħseb naqbel miegħek ħafna. Ġifieri naħseb li hemm il-kuntest li huwa importanti bħalma sħaqna l-ewwel biex hekk tgħid li tikol patata u ħriġ id-dix mill-forn. Mela naf li sakemm ma tix għandek xabtiet itnejjek bija li huwa possibbli wkoll, naf li qed titkellem fuq il-patata l-forn f'dan il-punt. U mbagħad hemm ukoll ħwejjeġ oħra li huma relatati mal-lingwa li bdejna nitkellmu dwarhom l-ewwel, il-kadenza li nuża, il-ħeffa li tkellem biha, jekk tikol l-patata. Speċa, dejjem il-messaġġ dejjem qed jiġi
Hemm dan it-terminu fil-mużika ngħidulu prosody, meta kollox tajt l-istess Prosodija. ħaġa. Prosodija tintuża bil-Malti wkoll? Ivi, prosodija huwa li tajt tiġifieri l-mużikalità tal-kliem. U li kollox l-intonazzjoni. Aħna nużaw f'kuntest, ma nafx kux l-istess kuntest, li huwa spex ta' li inti diffiċli kollok love song li hija trash metal per eżempju. Qed tifhimni li l-kordi mużikali u r-ritmu li f'sintonija mal-messaġġ. Eżatt, u li mbagħad jekk tagħmel music video mhux qed tagħmlu b'xeba clowns joqtlu l-babies. ħatamlu taf kif ħadkun Celine Dion fuq palk ġeja xi mewġa u dik hija prosody. So ġifieri kull ħaġa li tkun qed tagħmel qed tgħid l-istess storja u naħseb aħna għandna dik il-fakultà ta' intuittiva bħala bnedmin illi tfgħu l-affarijiet f'kuntest ta' sitwazzjoni u mbagħad inkomplu namplifikaw il-kliem li nażlu bil-mod li bih najduh u anka forsi kif nġestikolaw. Ġifiri jek najdlek, inħobbu. Ija, speċa, ħatoħroġ minn hemmhekk tremendament konfus. Ġifiri, naħseb dak huwa mod li nimmitigaw għal din l-ambigwità. Għal-kem dik ovvjament illum il-ġurnata għedha timbidel ġifri, ma nafx għaxrajt u hemm sketch vera tajba ta' Peel and Key and Peel. Key and Peel, ġirajtom Key and Peel. So għadha jibdu jibatu text messages il-xurġin. U insomma, tmur tremendament ħażin Key and Peel. Huma żewġ comedians afro-amerikani u jagħmlu din l-sketch fuq. Iva, l-allu, ġennuni daw. Tal-SMS, ġilrajta tal-SMS, jibadu l-SMS ġiġi. U minħabba li memx l-intonazzjoni, memx daw l-affarijiet kollha, insomma, daw jispiċċaw, ikunu se jabdu jisparaw fuq xurġin sa l-affarijiet tal-sketch. Daw dejjem hekk vera, daw dejjem fuq l-inkomunikabilità, jisom mhux hekk. Iva. Ħafna drabi ikunu l-sketches tagħhom. Fuq l-inkomunikabilità u dejjem isu għandhom din għandhom teknika huma li dejjem escalation, speċjali l-affarijiet iktar severi. Jiġifieri dak in-nuqqas. Dal-kontrasti tissemmi inti sewwa ta' kanzunetta maħabba u l-video li tant nilabu aħna li mhux l-ewwel darba l-lingwa tmur fl-estremitajiet. Jiġifieri li kelma tissir tfisser l-oppost tagħha totali. Tant nilabu. Jina fejn għandek tifel u tajdlu wikraħ. Ux. Imma ġili jiġu l-lessikalizzati, ġili kun jfissru l-oppost tagħhom. Apparti li għandek kliem li, per eżempju, koċ, xi Maltin ħajdu tfisser ftit, oħra ħajdu tfisser ħafna. Per eżempju, jista' jkollok dawk il-direzzjoni differenti. Jina f'gwap, min jifhimha bħala xi ħaġa tajba, xi ħaġa ħażina. Hemm kuntest soċjali fiha dik ukoll. Iva, mhux l-ewwel darba li kelma taqbes tmur l-oppost, tfisser l-oppost. Jina l-quċċija kienet l-ikla li jagħmlu meta jmut xi ħadd. Saret tfisser. Għax baridu nitkellmu fuq l-evoluzzjoni tal-lingwa, ħin kollu tinbidel l-lingwa f'kull aspett ħin kollu tinbidel. Ma rridx nwaqfek minn. Le, u mbagħad il-speċta jiena l-lingwa nara daw in-nuqqasijiet ta' ambigwità. Però nara mbagħad speċjal isa il-lingwa kif meta naħseb dwarha nara isa tinfiret hekk f'żewġ ferat. Waħda minnhom vera tfittex il-verità. Isa tfittex kemm jista' jkun permezz ta' taraf l-eżistenza x'inhi u l-filosofi jibdew iħaffru biex jaraw għalfejn qegħdinaw u mbagħad ix-xjentisti jibdew ikellmuk fuq atoms u mbagħad minn atoms imur l-electrons u l-electrons niżlu għal quarks u kollox qed nispjegaw x'inhuma bil-lingwa dejjem tinfittxu iktar il-verità. U mbagħad il-fera l-oħra hija Vin Diesel starring in u tfittex anzi l-oppost li hija l-fizzjoni kompleta dak kollu li nistgħu nimmaġinaw nikkristallizzaw f'lingwa li mbagħad issir naf jew film jew biċċa letteratura. Però tista' ssir ukoll. Jiġifieri jiena
biex nuża kelma li użajna ħafna wara bibi ħanerġu nuża xi qed naħseb l-iktar kelma utli għandi faxxinu kbir għal fizzjonijiet. U kif bil-fizzjoni pereżempju tal-liġi, għax pereżempju din insiba kemm xejn umoristika li n-nies jaħsbu li aħna twilidna bid-dritt naturali pereżempju li kulħadd għandu l-vot. Jew bid-dritt naturali li għaw il-rule of law. Pereżempju, that's a fucking fiction, bro. That's a lie. Sewa, imma int ma titwilidx. Speċa dik hija xi ħaġa li evolvit biż-żmien. Bizmin bdejna nikdbu daw l-istejjer ta' mela kulħadd għandu l-istess dritt qudiem il-liġi. Men mur lura għandna 100 senilu l-Unjoni Sovjetika jew mur lura 200 senilu fi żmien feudali, l-affarijiet kienu ferm u ferm differenti. Allura hemm daw il-fizzjonijiet li huma utli, hemm fizzjonijiet li huma kattivi, ġifieri kattivi ħafna, ġifieri jiena xettuk ħafna tal-ideoloġiji, ġifieri nazizmu, komunizmu, meta tagħmel l-ideoloġija for the sake of ideology, when you just are reliant on purely words, there you have a problem. Imma fl-istess ħin għandek imbagħad il-mod utli ta' fizzjonijiet fejn aħna nistgħu nimmaġinaw ġejjieni fejn iktar ugwaljanza, iktar armonija bejn ir-razzez, bejn il-ġeneri, u dawk nikristalizzawhom fil-fizzjoni tal-liġi, ma fl-armarija hija ġejt funati għal-gidba. Kollox hekk imma. Mhux kollox hekk, hemm affarijiet li huma naturali. Pereżempju l-ġerarkija soċjali jiena naħseb li hija naturali, pereżempju. Semmejt punt u issa tliftu għax imbagħad semmejt punt inti? Għax jiena vera tajb biex niftakar dak li kunet jgħid ħaddieħor. Inti semmejt u li tajt inti. Li għakina ma tantx nagħti każin. Speċa għamilt emist il-ħsib tiegħi fuq l-ambigwità tal-lingwa u naqbel li hemm dan kultant hemm dak il-low fidelity. Però naħseb li aħna nagħmlu l-almu tagħna. Mbagħad għandek kif nara l-lingwa jien, speċi għandek parti mill-lingwa li qed tmur tħaffer biex tfittex il-verità. Mbagħad għandek parti mill-lingwa l-oħra li qed tfittex kemm jista' jkun fizzjonijiet u fantasiji u ejja mmorru fuq il-qamar u għax mhux Pluto. Taf kif? Hija di interessanti għax nerġa' semmi dawk il-massimi li għan waħda minnhom hija tal-mod jgħidula, ġifieri li dak li tgħidu kemm jista' jkun ċar. Li għandek tgħidlu twasslu ċar kemm jista' jkun. Però l-arti tmur kompletament l-oppost. Ġifieri nistgħu ġew nsemmu Dunkarm, ġifieri. Dunkarm għandna bżonn insemmuh daqsxejn iktar tal-pajjiż ta'. Insemmuh iktar? Iktar għandna bżonn insemmuh il-Dunkarm. Għalfej? Dunkarm tajjeb ta'. Tajjeb Dunkarm? Ma nafx, tina kritika komprensiva ta' Dunkarm. Wieħed minn dawk li ġifieri kult qajt miegħu fi żmien kieku jagħtaw ġifieri kien jgħalmek tirrepja aħjar, ġifieri. Maravilli l-aċċenti. Li go tiegħi ma jaċċettax. L-aċċenti tiegħu, ġifieri. Biex tirrepja aħjar, tittikol il-Dunkarm, ġifieri. Kont ħarġet. Le ma għalfejn kont insem il-Dunkarm. Ġifieri da minflok jgħidlek il-baħar kemm hu sabiħ. Jgħidlek żagħżugħ ta' dejjem u jagħmellek poeżija u il-kliem mażul biex jiffittja eżatt f'dawk il-versi partikolari u jgħidlek kemm jiggosta lill-baħar, jinbex l-alga u l-bebbux u x'naf jiena, meta ta' sempliċement qallek kemm jogħġobni l-baħar, kemm hu sabiħ il-baħar. U għaliex noqogħdu nagħmlu dak kollu? Għaliex? U għaliex noqogħdu nieħdu gost bl-indirett li dak li jkun ma qallix li kellu jgħidli. U ħallini nimmaġina għanna dal-gost pervers kważi jux li noqgħod inħaffer biex insib il-pattern. Naħseb hija parti. Għalfej taħseb li għandna dan il-faħili għalfej taħseb li għandna dan din il-kilba li. Ma nafx bħalissa qed nipprova ġifieri qed naħseb ngħid ta' dak li konna tinsemmu l-bieraħ ġifieri kemm il-bniedem iħobb il-patterns, il-modelli. Jipprova jsibhom ta' minn għamel xi ħaġa jiena fil-kurzita fin-nies jew xirtu nies kurzita jiriw biex jipprovu jaqdu l-biċċiet u jisimgħu biċċa minn biċċa minn jaqduha mhux bil-forz tasal fil-konklużjoni tajba min nafx tajjeb imma
ux jista' jkun dak. Imma pervers ux toqgħod taħseb fih biex tax-xogħol li jiena minflok ma nkellmek dirett noqgħod niġbor il-ħsibijiet tiegħi. Versi ma kemm tagħmel versi ta' 8, inti tagħmelhom fir-rep tal-11 kemm tagħmelhom ta' 8. Le, ma skont il-bżonn. Skont il-bżonn. So, ġifieri inti minflok titkellem, tibdel il-mod kif titkellem. Mhux hekk, tibdel il-veloċità li bija titkellem. L-istess bħalma xi ħadd li jisfen, mhux hekk jibdel il-mod kif jimxi għal mument partikolari. Għaliex. Mbagħad tispiċċa taqaf il-mużika u jkompli jimxi kif kien. Għalfejn inġemaw fi stadiums biex inħarsu li jew nisimgħu u nesperjenzaw din l-esperjenza li qed tajt int. U biex nisimgħu sensiela ta' kliem immiet wara xulxin b'ċertu rima b'ċertu daqqa li nkunu smajnija 1000 darba u nerġgħu mor hemmhekk biex nisimgħuha issa smajnija l-ewwel darba xiex u nkantaw magħha nkun nafu l-kliem bl-ambent għaliex. X'inhu qisna fl-aħħar mill-aħħar bħal dawk it-tfal li turihom darba l-film ta' Snow White kienu jridu jaraw 1000 darba u jerġgħu jaraw lilu jridu jaraw. Interessanti, reliġjuża l-mistoqsija naħseb jiena. Reliġjuża. Reliġjuża naħseb hija l-mistoqsija jiena. Ma twemmin tiegħi ekku li naħseb aħna għandna dan il-framework f'moħħna. Hija. Li bih. Sa, huwa l-kunċert li huwa reliġjuż sewwa. Ġifieri meta taranti kif hum qassam il-kunċert, palk, teatru u l-knisja huma l-istess. Sewwa. Meta inti tmur tara pereżempju kunċert ta' Jay-Z pereżempju, jew xi wieħed minn dawn l-artista tal-hip hop li jien, pratikament daw qed imuh. Ġifieri inti tara 50,000 ruħ, sewa. Jay-Z li huwa l-iktar imdawwal isu Ġesu Kristu, libes isu l-Papa, ġifieri ikollu bling daqs il-Papa jew forsi ftit inqas il-Vatikan huwa. U kulħadd il-mużika għaddejja u kulħadd sejrek. F'ipnożi u Jay-Z sija jipritka. Jgħidlek l-istorja ta' ħajtu, jgħidlek kif inti għandek tikkonduċi ħajtek, jgħidlek inti kif għandek titratta n-nisa u kif għandek titratta. Jien naħseb iktar mill-reliġjuża hija lil minna, ġifieri reliġjoni hija manifestazzjoni waħda tagħhom ta' din il-bżonn kważi li għandna li nidolizzaw li jista' jkun patrun ta' raħal, jista' jkun kantant. Għax jien nara ħafna similarità anke daw li jpoġġu l-cover photo ta' xi Madonna jew xi ħaġa le? U min ipoġġih ta' Madonna. Sewwa ġifieri l-istess ħaġa għandek l-idolatrija. Ma għandek l-element tal-idolatrija. Tal-bżonn Pereżempju jiena wkoll jaffaxxinani biex nużaw kelma li ma mużajniex. Ġifieri il-fatt li hawn nies jiġu hawnhekk biex jisimgħu ġifieri mux li ġew jismaw, bro. Pero mux li. Il-Mike Ismail ġew. Iġveri, anka s-segwaċi il-fans li dieta fan li għanna dal-bżon, no, jisu bħala bnedmin. Nasib u għabżon għax il-ħajja l-esistenza fija nfisa hija xaġa li toħloq ħafna konfużjoni. Allora inti meta ssib xi ħadd li jista' jtik naqra preskrizzjoni ta' kif tgħix il-ħajja li jista' bil-figura tiegħu li mudell ġifieri. Jagħtik mudell. Eżatt. Ġifieri għalija ħafna mill-father figures ġew mid-dinja tar-rap. Nasib għatfajliet probabli l-istess b'nisbħal Taylor Swift u ma nafx minn iktar weħelt. Umbat għandek l-elementa li tkun parti minn komunità. Ġifieri inti meta tkun per esempio aħna l-iskola konna it-tribut tar-rap u l-tribut tar-rock. Jien kont nappartjeni għat-tribut tar-rap. Mela jiena naf fejn hija dari. Umbad dawk isom jawmentaw u jikkulminaw. Meta inti tmur, meta morru biħġarna eluf ta' nies biex namlu l-qoddisa tagħna. Mela jena naf li jena Kristjan tar-rap, naf li dak huwa seħbi Kristjan. Illa l-sibt li ġejħa morru l-Havana ħalli namlu il-prayer meeting tagħna. Ma nafx fejn sejra di ġifieri. Kena kif switchajna u ma ejja, interessanti. To belong. Il-familja u l-bżon. Kien hemm xi ħaġa oħra li xtaqtin. Jien naħseb anke l-bżonn li toħloq
jidħol fiha. Fis-sens pereżempju. Sabiħa di. Meta tibdej tgħid għax Dunkarm għal ma qalx kemm hu sabiħ il-baħar. Beġi. Ma dik hija korretta, imma hija analiżi l-oħra ta' għalfej ħoloq il-mistoqsija li proponejna l-ewwel hija għalfejn jiena nieħu gost naqra il-Dunkarm. U għalfej jiena nieħu gost u mbagħad insegwi artisti oħrajn, eċetera, eċetera. Però ovvjament il-bżonn li toħloq huwa il-bżonn ta' innovazzjoni. Mela, il-bżonn ta' innovazzjoni huwa part and parcel milli tkun bniedem. Jiena nara ħafna li aħna tfal nilabu. Issa, jekk qed nilab bil-passi li nagħmel u allura jsejħuni żeffin. Jekk qed nilab bil-kliem u bad isejħu li rapper, kantant, politiku u x'nafien. Avukat. Jiena interpreta ħafna l-ħajja logħba. Imma għalfejn nilabu. Dik naħseb. Għax ma nafux nagħmlu mod ieħor. Bħalma l-annimali iktarhom. Nara ma nikolx annimali jew, speċi not nara ħafna filmati. Ma nifraħx nara daw meta jagħmlu l-hom rajt xi tnejn u hekk u istja ma niflaħx meta ġifieri. U not nara filmati ta' annimali jilabu. Tgħidli ma stax qatta ħina kaħjar. Imma għalija dik hija tfakkira. Ta' ġbir tara safar fuq bejt, per eżempju għan nizla kif ikunu ta' barra minn Malta xe. U jina fi nizlu njama, u jirġu tal-lawa. U jew, ġbiri, dal-ħtieġa tal-annimali, taħna pa' annimali, li nilabu, li nitqu, li nimbxu l-xulxin, li niġru l-immulaw. Aħseb f'annimali żgħar, l-annimali żgħar, il-friħ. U aħna bħala soċjetà nikkategorizzaw għax hekk inħobbu, speċi il-ħanżir ma nħallulux dak il-aħna, ħadd ieħor ma jiklux, jiġifieri ħalli. Ma l-ħanżir aħna npoġġu f'kategorija. Il-fenek npoġġu f'kategorija oħra, imma naf. Dak ambi kategori. Imma interessanti da ħafna li qed fuq li meta toħloq, speċjalment ħaddawru l-lenti fuq min joħloq. U qed ngħidlu li speċta li għaw din il-logħba, li speċa bdejna biha l-idea ta' li inti l-Peter Pan perrenni. U l-lob li kont gosta l-nannu jgħamel u b'konsegwenza taħseb li jinforma naqra l-lum inti minn. Jiena interessani, naħseb immot evoluzjonarju, naħseb li nilabu anka għax, per esempio, meta tates jilabu l-argument għax ommi kell ħafna tates, naħseb parti minna kienet ukoll biex huma jitalmu kif mbagħad eventwalment jikkaċċaw, jiddefendu ruhom, biex naħseb hemm payoff evoluzjonarju. Għalkemm ikomplu jilabu, ġifieri huma jibqgħu jilabu. Tibqa' anke il-kelb jibqa' jilab. Ġifieri tibqa' tieħi l-ħabel u toqgħod iġġebbed miegħu. U naħseb, insomma, nitkellem fuq affarijiet ma fis-soċjetà tagħna l-anzjani naħseb ninsew dawk huma wkoll tfal li wkoll ħobbu jilabu. U aħna nkun qed nagħmlu ta' nilabu meta mmorru kunċert, meta nisimgħu mużika. Forsi qed nirriduċi qed nibbanalizza ma nafx se jkun. Naħseb mhux tibbanalizza naħseb qed tagħmel dik li kont qed ngħidlek nieħu gost nismajna. Li tipprova tifhem b'mod elementali l-oġġett x'inhu. Li mhux banalizzazzjoni ma skrutinju iktar segmentat. Mhux eżatt naħseb. Ma nafx il-kelma l-aħħar waħda ma nix konvint minna. Però anke di għax aħna qed nużaw il-lingwa hekk. Il-biraħ qedtilek ukoll, ġifieri mhux kulħadd għandu dil-ħila ta' jien ixilek tħaffer u tella mill-qiegħ ħsibijiet u tgħinni nġonġi u naqqa' ta' affarijiet li nkun ħsibthom forsi żmien ilu affarijiet. Għax għandek kuriżità ġenwina, bru. Hija ġenwina, vera ġenwina. Jiena bħalek għandi l-fortuna li x-xogħol tiegħi huwa jiena fucking bniedem kurjus. Ġifieri jiena il-mara niftakar l-ewwel darba tlajt magħha l-Ingilterra, wasalna morna train station, baqgħet għaddejja mit-turnstile, u mbagħad
5 minuti wara għandunat li jien m'għadniex magħha, terġa' tiġi lura, issibni ma' dak li jaqtalek il-biljet jekk il-biljet ma jaħdimx, qed insaqsih, f'5 minuti skoprejt li dan il-nanna tiegħu minn Kingston il-Ġamajka kellu nannu li kien wieħed mill-pionieri tar-reggae u x'il-Madonna jew kien hemm meta kien hemm ir-revoluzzjoni tar-reggae u l-gwerra. Tipo, naħseb li n-nies huma fucking font ta' erf enormi spiexna. Di sabiħa. Dil-umiltà li l-ħajja. Però inti kurjus mhux kurżitajr. Vera, kurżitar vera minix imbagħad. Dik il-biċċa. Fucking vera minix. Hija ċara għalek ġenwina, żajt il-kelma ġenwina, inti hekk naħseb. Niprova dejjem nfittex għalfej spiex ta' mhux xamlu. Tipo ma jinteressanix jekk jiġi fjat fuq li btal-mara aktar jinteressani mal-fej li btal-mara, bro. Għalfej, xem mux għet jaħdem għalik fil-psika tijak jew fil-relazzjoni jew fil-mara, ma nafx. Ma minix kurzitarju, le laqqax xej, fil-fat il-mara taġ kem toffendini, ġili, per eżempju, jiġi xi ħabib id-dar ikun ilu l-divorzja għal-mara xi 3 snin u ma qas ikun għattela. Allura, tesab kifini. Tesab. She's fine, I think. Ma etnuħu gost, ovvjament dawn huma affarijiet li inti ħsibt ħafna dwarhom. U huma affarijiet li jiena għandi interess kbir dwarhom, però jiena l-approċċ huwa minn perspettiva differenti. Allura forsi wkoll inti tista' tgħinni nġonġi l-puzzle tiegħi. Għed tifimni bil-perspettiva. Għandek bazz immur l-ura għal-mistoqsija li saqsejtek xi 3 kwartir u relazzjoni ma' differenza bejn lingwa dialetti jew. Ija. Dik ukoll, ġifieri mhijiex marbuta mal-lingwa, hija lilin mill-lingwa s-soċjetà. Anke hemm dimensjoni. Jien bla marrit miegħek, bla marrit. Inkun x'in il-kontra ta' disciplinat, indisciplinatu. John Malija. Bla marrit. Xini kontra ta' disciplinat? Ħieles. Alright, diki. Grazzi tal-li t-seguna s-sawnek, qabel ma nkompli nfakkar li għaw numru ta' azzjendi li jgħinuna niproduċu dan il-podcast u għal daqstant nħedġeġ dejjem li fejn testaw tagħmlu użu bis-servizzi u l-prodotti ta' dawn l-uħut. Maple, Vini Capricci, grazzi lil Browns, Apex Media, grazzi Derek Meats, Kutriko, Garmin, E-Cabs, Quick Fix, kif ukoll Angelo Aquilina, jekk qegħdin tfittxu tagħmlu xi xorta ta' refurbishment, modernizzar ta' refrigeration systems tagħkom jew forsi ħatiftħu xi azzjenda ġdida fejn għandkom bżonn refrigeration, nirrakkomanda bla dubju ta' xejn Angelo Aquilina, naf in-nies li jaħdmu f'dak l-operat huma nies bis-sens sew u għandhom ukoll ħafna viżjoni ta' kif ir-refrigerazzjoni għanda isir. Daqstant Angelo Aquilina. Dak kollox minna ħati għaj, kif edinaw, patreon.com/Ġew Malija, narakom innaħal wara. Hemm di dimensjoni interessantissima ta' relazzjoni bejn il-lingwa u s-soċjetà. Interessantissima. Fil-fatt isejħ soċjolingwistika. Tonu ħafna. Ġifi per eżempju naf li iż-żgħażagħ jitkellmu differenti mill-anzjani. Naf le, jekk immaġina żewġ żgħażagħ jgħidu x'imbezzjoni kun imbirek, le, ma taħdimx pereżempju. Jew bil-maqlub jiena fiġi anzjan u jgħidlek sirt ħara pereżempju bro, le ma taħdimx. Ma tistennijiex, jew bejn nisa u l-irġiel. Imqar kif iselmu l-ġulxin pereżempju. Orajt dejjem stereotipi u x'naf jiena. Jew in-nies minn fejn ġejjin, jiena dik għalija. Fil-fatt inqatta' ħafna ħin naħdem fuq dak l-aspett li n-nies il-lingwa tagħhom kważi mhux tiddependi, ma tinbidel skont minn fejn trabbew. Jiġifieri jien iktar nifoka fuq il-kliem. Qed tiskanta Malta għawdex kemm hemm kliem differenti li huwa li jillokalizzak li jurik minn fejn inti. Per eżempju tim il-Mosta, u xejn. Jiġifieri inti aktar xtejt qatt ma smajtek tgħidem aktar xtejt jinaf John qed id-dar, per eżempju. John qed id-dar, bla problema ta' xejn. Meta ħadd ieħor dik ma jgħidix. Jien kom għalli li qed hija kelma. Le hija kelma, ma ħadd ieħor juża. Tax dak mill-Mosta wkoll. Mill-Mosta u tgħidha. Mhux qed id-dar. M'hemmx tajt kieku. Le, qed hija taqsira ta' qiegħed u xejn ta' qiegħed. Issa, jiġifieri il-bqija tal-Maltin, jew il-biċċa kbira tal-Maltin ħanagħmlu hekk. Jgħidu qed meta wara hemm verb. Mela flok tajt qiegħed nikol tajt qed nikol.
Imma jekk għandek post għall-lokazzjoni, jekk titajt per esempio l-katedral qiegħed il-belt, jew l-imdi. Għal ħafna Malti ma taħdimx hemmhekk tajt il-katedral qed il-belt. Imma għal Mostin u nies oħrajn minn postijiet oħra. Ed Bandli daqshekk. Per eżempju, għalija dawn huma ġaqat ħafna ħin fuqhom, ġifieri jiena ġieli l-istudenti jgħidu kelma jgħidulhom intom miżurri, inti minn għax jgħidu li kif taf. Għax hemm dawn l-affarijiet li minkejja li dialetti speċjalment Malta, l-aċċent, it-tawwiġ tal-kelma, li ħana il-kisra tal-kelma li flok kollox tgħid li killix kullox. Minkejja li dik jisna bil-mod Malta speċjalment qegħdin naqsuha, hemm elementi oħrajn ta' dialett. Li huma grammatikali, lessikali fil-vokabolarju, eccetera. Li nibqgħu li inġorru għammana. U allura nidħol ukoll l-mistoqsija differenza tal-dialetti. Mela, bażikament id-dialetti huma lingwi. Ġi lingwistikament, għandhom il-ħsejjes tagħhom, ġi biex intik idea. Ħafna dialetti għawċin li nistudjaw, naraw li għandhom il-ħsejjes tagħhom, ħsejjes li m'għandekx fil-Malti Standard, għandhom il-klim tagħhom. Anka f'Malta ġifieri, nafaw xejdulek trampa, tajt trampa. Għajdu xizziket tajt. Għamilt bużullotta ġifieri, għamilt kumbidja. Tajt trampa? Taqtaħħa. Jew tamilha ma l-iktar taqtaħħa. Taqta Tajt xemkonna naqtaw trampi, per eżempju. Ħadd ma jifmek Malta. Jew forsi taqsam il-fliegu tasal. Jinnaf jew f'ċertu rħula in-nanna kola għandha 1000 isem differenti. 1000 m'għandix 1000 imma għandha ħafna smiet differenti. Ir-rabat Malta jgħidu żajba żajbona. Tismaħ tajdi kelma Maltija, tinżel is-siġi jgħidu la semperlina, tinżel iktar rendi jgħidu la sebbellika, zeppettina. Mbagħad għandhom, aħna m'għandniex it-taqbila b'nanna kola, jgħidu nanna kola, mur l-iskola, bad tiġu b'dawra. Huma ma taħdimx hekk b'semperlina, allura għandhom tagħhom semperlina, tur id-dawra tal-imdina. Bad mur l-iskola, bad tiġu b'dawra, eċetera. U daw għanna dal-proġett insommilu għaddej, nippruvaw. Bażikament huwa sempliċi ħafna, nurhom stampa lin-nies, xtejdlu da. Xtejdilha, tsunarija jew karrotta, jew karrottu, intom karrottu tużaw tal-mosta jew. Le karrotta. Karrottu għal xaġora. Jekk kun orange għandu problema. Isma' għalli segun tajdu Dori, intom Dori dak. Dori? Jew Dori kanta, per eżempju, hekk Dori. Irtu wkoll marbuta mal-mosta. Naxxar forsi id-dar. Le. Għal xaħat li kollu ħabta jagħmel xi ħaġa. Tajt dak Dorri jagħmel. Dak Dorri għajjatek, pereżempju, le ma tafuix. Forsi ġenerazzjoni tippreċedina. Mhux ma jifan l-isbal. Qarib jew qarib juża kulħadd. Qarib, tużawha? Qarib kien jgħid ċikku fenek. Għax tiġi minni. Qarib bil-q. Ma nafx. Le, għax qarib jiġi stranġir. Qarib, il-qraba ġifieri. Il-singular ta' qraba. Le, dik tintuża fuq. Tintuża, masom. Qarib, il-qarib tiegħi. Mela, xi kostitwixxi dialettu xi kostitwixxi lingwa. Qegħdin, speċi dak il-kapitlu esplora kif tixtieq qalbek. Normalment id-distinzjoni ġifieri hija soċjali. Ġifieri in-Naplitan tista' tanalizzaħ bħala lingwa, bil-ħsejjes tiegħu, bil-grammatika tiegħu, il-kliem tiegħu, li mhux dejjem jinftiem minn Taljani oħrajn, bil-mużika, bil-letteratura tiegħu, però normalment ma ngħidulux lingwa, ngħidulu dialett. Għaliex? Għax Napli tagħmel parti mill-Italja. Sewa. Iċ-Ċina għandek nitkellmu fuq dialetti taċ-Ċiniż, però YouTube tidħol u jibdu lek ċiniż minn banda u ċiniż minn banda l-oħra u ma jiftemux. Ma ngħidulhom dialetti għaliex? Għax jaqgħu politikament, naf kulturalment, eċetera, taħt pajjiż wieħed. Jiġifieri il-distinzjoni hija mhux lingwistika, imma jiġifieri jisegħu li kus għalija kikun qatat għalija, bħala pajjiż għalija, li kullum nitkellmu fuq il-lingwa sqallija, imma le, peress sqallija parti mill-Italja, ngħidu nitkellmu fuq id-dialett tal-sqallija, propri dialetti għax għandek ħafna, sewa. Imma aħna nippruvaw nissimplifikaw fil-ħajja, insomma. Vuol dir dak li jagħmel lingwa. Huwa dak li jkun qed jiġi mħaddan essenzjalment mill-istat.
Eżatt. U li jiġri huwa li ħafna jaħsbu li l-ewwel ikollok il-lingwa u mbagħad minna jibdew ħirġieni Jintu dialetti dialetti. bħala jsom verżjoni inferjuri hemm din l-idea. Fil-fatt aħna meta nitkellmu fuq dialett ngħidu dak jawweġ. Ġifieri għandek id-dritt mela u Għandek id-dritt, mhux hekk, bħal straight u gay u x'naf jien, għandek xi ħaġa dritta u xi ħaġa mhix. Jew naf jew jawweġ u jfarrak u jitkellem bir-raħli. Insomma għandek ħafna modi differenti kif tispjegahom. Specialment Malta, mux għawdex il-perspettiva dialetti hija totalment differenti. Imma, fej kont? Kont qed nispjega li speċa il-ħsieb huwa li dejjem kien ħsieb tiegħi li inti kollok is-sistema ċentrali. Sewa, u mbagħad minna jinixxu. Entropy u consequently. Le, imma li jiġri inti kollok id-dialetti, ġifieri nġu l-eżempju tal-Italja, xu eżempju mhux biss qrib tagħna ma' dialetti. Kull villaġġ għandu d-dialetti jew pratikament, kull żona għandha d-dialett tagħha li mhux dejjem jiftehmu minn xulxin, ġifieri xi ħadd misqalija mhux lakemm jiftehmu ma' xi ħadd mill-Lombardija pereżempju. U imbagħad wieħed minnhom intażel bħala il-lingwa ngħidula standard, il-pulit, mhux bil-Malti ngħidulu, ġifieri tkellem bil-pulit mill-ġejna, ġifieri mill-Maħmud. Queen's English pereżempju. Eżatt. Laqas ir-reġina ma baqgħet tużahom mbagħad meta Queen's English. Eżatt. Le? Ġem studi li juru l-qasir reġina u għanet Queen's English. Fil-privat? Le. Anke fil-pubbliku? Iva. Mela x'inhu x-kostituxxi di Queen's English jekk mhux il-English li titkellem il-fucking Queen. Għax il-lingwa nkollu Jo xbietet, zon. Għax ġusta l-lingwa biex toqrob iktar li l-poplu, eċetera, l-skopijiet. Iktar biex jafdawa iktar. Iġi m'għandix dubbi tistaqbad anka taqbad numru ta' videos ta' xi mexxej anka reċenti tagħna u tanalizza kemm kellhom dialett fil-bidu u kemm naqas insomma. Bl-eċċezzjoni ta' Joseph Muscat. Joseph Muscat invertija dik. Ma nafx qatt ngħid. Invertija għax? Għax Joseph Muscat jiena perswas biħsieb b'intelligenza kien jażel li jgħidlek l-ewwel jitfalek kien jagħmel din il-logħba bej jispjegalek kunċett kemm xejn komplikat forsi ftit akademiku, bad jgħidlek u mela u nagħmluha u qisu speċta f'temp ta' żewġ sentenzi jappella għall-ola. Il-darraġa għalhekk il-ħobbu. Imma xina Joseph Muscat kelli f'moħħi meta qed ngħid, sew meta ngħid mexxija riċenti. Dak hemm studju li qed irid isir, ġifieri naqbdu videos tiegħu jitkellem f'kuntesti differenti anke matul iż-żmien u għandek l-aġġustament, il-bidla tal-użu tal-aċċenti nafta dialetti. U nasib il-kuntest. Uħutu ma konxi, oħrajn le, aktarx. Tal-qasdi l-spekulazzjoni tiegħi f'dal istadju. Dik l-ipotezi. Jista' jkun li dejjem kontrollata min jaf. Għax jiena nasib tant hemm vantaġġ li tagħmel l-affari. Tant speċa jekk hemm xi ħadd li ħajgħalmek kif għandek tikkomunika kemm jista' jkun ma' firxa wiesa tal-popolazzjoni. Naħseb hija waħda mill-affarijiet li jgħal. Kien għalhekk għandi dinajda kważi kull tliet fucking podcast insomma. Għalhekk għandi l-Madonna u l-Margo, is-sakru l-profan, il-bilanċ taf kif bej il-pulit u l-immakkolat għal Margo li kienet bil-ħabiba tiegħi li eat feet imxejna il-mixja. Mhux Fujiko. Fujiko fil-fatt vera, bravo. Le ma nafx. Għax inbidla tu, inbidla l-asem, ma ġara. Ma nafx esax kienet l-istorja, imma dik id-dubbajt. U dilla ma Madonna tiġi? Għax Malta eccezjonali, kemm il-Madonna m'għandux idea. Sija tajba. Dita li Joe Powerful Falzon. Taf Joe Powerful Falzon kien dal-strongman Malti karattru, ġifieri. Kien fuq il-podcast u da kien jiġbed pereżempju il-Boeing b'xaru pereżempju. U żgur, il-qormi tajt inti. Zejtuni. Jgħidu l-qormi. Xim iż-żejtu. Jgħidu l-qormi dak? Il-urmi propjament, ġiviri. Jina fil-neputi tiegħu naf il-TJ u li lu sirt naf konsegwentament. Kienu joqogħdu ġosqa, insomma mdi l-istorja fej darba nizzel il-qampina tal-kampnar waħdu. Jien niftakar ġiviri tipo tzijiet u nisit kelmu fuq meta raqat fuq l-imsiemer u ġibet tal-linja bisnin u tfal tiegħu jitilgħu fuq u ġibet kellu ħafna tfal.
Eħeżati. U jitilaw fuq u dawet minn daw il. Daku, ma ġifir ma nafx li Madonna. tajlek, sorry. Ma u kien jgħid meta ġija għalli li meta kien iħossu li għaddej minn ħafna dibatija jew kun qed jibża mill-biċċa xogħol li jkun se jagħmel, kienet tkellmu l-Madonna. U l-Madonna kienet tnebħu li fih kellu s-saħħa u l-kuraġġ biex iwettaq. Ma dik għalek edem bħala tfakkira ta' li l-umanità hija dawk iż-żewġ affarijiet biex ta' iż-żewġ poli, insomma. Interessanti n-nisa wkoll. Interessanti? L-nisa. L-nisa, għax naħseb bihom jibda kollox żgur. B'sensi minn hemm ġejt. Inti? Ma niftakarx. Jien li għaluli. U naħseb li mara toqtolni, naħseb jien. Jien naħseb bħala rġil nibżaw wisq minn nisa. Nibżaw wisq minn nisa u nippruvaw. Lex wisq, bro, inti. U nippruvaw. Okay, bro, keep your guard up. Nippruvaw nikkategorizzawhom. Nitkellmu inqas kemm jista' jkun. Mela, nitkellmu fuq dialett. Għalfejn taħseb li nibżaw minn nisa? Kol fejn toqgħod tajjarhom. Għalfejn toqgħod. Tajjarhom, min qed jgħid nisa. Kull qawl li għandna, tafhom il-qwil li għandna fuq nisa. Il-mara bħallu 100 ta' saraw tar 100. Dawk il-qwil li għandna taw bid-dialetti tgħidu biex. Wieħed għandna li huwa b'xi pożittiv. Jgħidulek mara qormija tiswa daqs 1900 xi ħaġa hekk. Bad jgħidulek raġel qormi jisu x-xaq. Ta' imma hemm ħafna anke biex hemm ħafna anke fuq l-irġiel, nimmaġna jew. Tipo għawċi tajjeb. Għahar, dak iktar fuq il-post speċi mill-fuq il-ġil. Hemm xi ftit fuq il-ġil, jgħidulek raġel id-darb ħattaġen fuq in-nar, ġifieri toqgħod dejjem miegħu. Raġel joqtlok bla sikkina, raġel suf minn barra, suf minn ġewwa, by the way, daw kollha huma qwiel qwiel tal-kunjata daw. Le, hemm ukoll. Hemm ukoll. Imma insomma, li dak diskors ieħor. Fuq in-nisa ġifieri. Fuq disa, ma sifx li. Jien naħseb li. Trid tispjega li suf minn barra, suf minn ġewwa. Ma nafx għalfejn. Ġifieri ma nafx li aħna annimali. Jew li speċ ta' jiena naċċettaw speċ ngħid naħseb għandha raġun. Għax isa d-Dalai Lama tal-Ħamrun. Sewa, allura inti tajt tbaxxi rasek u tibqaddi. Imma l-qwiel, sewa l-qwiel. Ma nafx, bro, il-tweġiba ma nafx. Il-qwiel huma tal-ġen. Ġifieri għandek xi ħadd li meta jitlaqlek din is-sentenza li rrepetew ħafna nies, ma li tlaqta. Daqshekk. Isa mic drop u għaw xejdulu. Meta, daqshekk. Ġifieri ħadd ma jikkontestat il-biex tax-xogħol. Ħalli l-qwiel kemm il-darba jmeru lil xulxin. Ma li tfajt qawl għad verità sagrosanta. Mbagħad aħna x'għamilna rridu xejn jom għall-listi l-iskola tal-immobbilament, apparti li għat-tfal ikunu għadhom żgħar wisq biex japprezzaw il-valur ta' dawk it-tixbiħat li għandek il-metafori, l-assoċjazzjonijiet, imma tal-qwiel huma tal-ġen. Għalfejn huma tal-ġen? Huma pratikament grok, essenza, inti fit-tliet kelmiet erba' għandek verità, għandek xi tip ta' osservazzjoni qawwija. L-istess bħal ħaġa moħġaġa. Ħaġa moħġaġa l-istess, neġri għall-lob, il-lob bil-lingwa. Kollu għall-lob. Ma nafx għaliex ma nilabux iktar. Jiena s-sijat kont inqatta ma nkolli għajt ħaġa moħġaġa. Ġax hemmhekk għandek sens osservazzjoni fenomenali fil-ħaġa moħġaġa. Inti tosserva r-rummina minn xi xina magħmula u tagħmel l-assoċjazzjonijiet u tgħid li għandek kuruna fuq u rubini u x'naf jiena. L-allu x-mekkanizmi għandek hemmhekk ta' kif jaħdem il-moħħ tal-bniedem. Niet ngħidlek ħaġa biex infisser xi ħaġa oħra. U aħna hekk naħdmu. Mbagħad ngħidu għall-metafora, ġifieri jien qed ngħidlek kif issallabt biex trajt id-dar, ma jiena ma ssallabx. Qed insemmi żewġ affarijiet x'għandu x'jaqsam, inti tgħidli jew ngħidlek kif lajt saqajja, alla res taqla saqajk. Dik il-lingwa ngħidlek qiegħed fuq ix-xwik. Taf xi meta qiegħed fuq ix-xwik, xwik xewk. Immaġinhom da poeżija li nkoll ħana indunaw fil-fatt ngħidulhom metafori mejta. Inkollu ġa xi ħadd xi darba kien, nerġgħu nsemmu l-Dunkar, xi ħadd darba kien il-poeta, kien il-John Mallia li ħoloq dik il-metafora. Dik l-idjoma
U nkollu nużawhom aħna, tant nużawhom mbagħad li tiġi qisek bħal l-adba ta' xi post li nkollu żżuru u tittikel. Ma tibqax tapprezza x'għandek hemmhekk. Imma il-ħielu l-idjom l-espressjoni li nużaw l-dallu. U taħseb li hemm importanza fl-apprezzament tagħhom dawn l-affarijiet? Alright, ċa tistaqsinti eżattament? Jiena maċina nerd. Meta nisma' pereżempju is-sallab, jiena f'moħħi nibda nagħmel daw il-komputazzjonijiet. Però mhumiex konversazzjoni, tipo miegħek biss jista' jkollu din il-konversazzjoni sewwa. Għax ħadd ieħor tipo unfriend. Il-fatt li ikun hemm dal-apprezzament għal daw il- Le, n-nies japprezzawhom daw. Tant japprezzawhom li kull ġenerazzjoni tivvinta tagħha. Kollega tiegħi jirrakkonta meta darba semma wieħed kien hemm xi barat u jgħid xi weldja l-lejla. Il-fatt li għandek ħafna qwil ġodda u idjomi ġodda. Issa daw tal-antik kienu jkunu ispirati minn natura. Tal-lum ispirati minn teknoloġija. Jgħidulek illum batterija baxxa, ħaniċċarġi, ħanorqod ħaniċċarġi, x'qed tagħmel? Hemmhekk qed tagħmel metafora. Inti m'intix mobile, m'intix xi ċarġja laptop. Jew ma nafx jekk tafhomx il-qwil il-ġodda, jgħidulek nista' ngħidha ma' pereżempju, jgħidulek nejka barranija tiċċarġalek il-batterija. Dak qawl modern, il-fors modernu. Nejka barranija. Ġifieri il-barra miżwi jew mill-relazzjoni tiċċarġalek il-batterija. Issa daw xi tip ta' varjetà, xi tip ta' varjetà jkollha, mhux qed inħeġġu. Niskappatur. Jekk nistgħu nagħmlu disclaimer fuqha. Qabel ma titlaq Kajli fil-fatt. Kajli tajt waħda li id-darrasni fuq livell profond u fl-istess ħin insiba tajba. Meta jmutlek il-bettri tal-mobile tajlek bass il-mobile. Bass? Bass il-mobile. Bħal bass il-poni ġifieri. Bħal bass il-poni. Tajba di. Tipo miet. Interessant. Ma tipo tista' tajda fuq in-nannu jew ukoll. Tipo bass in-nannu. Tipo vera primordjali ħafna, vera għaw l-primittiv, le, speċa li tipo mandekx fej taħrab minna, tipo memx eufamizmu fija l-affari, tipo the end. Anzi, dak jgħidu, ġili disfemizmu, bil-kontra. Li inti flok. Disfemizmu? Ija. Min flok ma, mela, eufemizmu. ħana jillek waħad għaxem għawli għor, interessant, jgħidu lek mara bla hips, burger bla chips. Daw bil-forsi riċenti, li għetna jprofa najt, u għakem, mux bis n-nis jihdu gost, b'daw l-osservazzjonijiet, imma u memmek, konxi taħħom u juħolqu, jifmu l-mekkanizmu, jifmu kif tittamila, bil-rima, qasira, tikkonċentra u xnafjena, u jidġeneraw minnom, u jidġeneraw. Issa, niġu għal xkienet għal-bass il-poni. Le, għal-eufamizmu, il-kontra tal-eufamizmu huwa disfamizmu. Disfamizmu. Għax ew tfisser ħelu. Ew. Sewa. Ġu inti li għettamel eufoniku, ġiviri ħoss ħelu. Sewa. Li għettamel huwa, bat għandek kakofonija, li għettamel huwa eutanazja, sewa bil-ħelewa, ċetra. Ema euforija? Hija pozittiva u koll allura? Euforija? Euforija. Rrit nfittex mi fejġeja. Euforija. Ġu il-Grik etimologi euforija. Xkoltant it-tarek kiex dik il-bicċa jew nkella kiex. Eufo, per eżempju. Eżatt. Ma jista' jkun ta' marbuta wkoll. Is-inti meta tagħmel eufemizmu x'qed tagħmel? Qed tipprova tiksel mistura tagħmilha toma ta' frawli u xek. Ġifieri ħanaraw daqsxejn. Emmi well tgħidilna hawnhekk. Kif għattajt inti? All right. U ġifiri, per eżempju, ġifiri flok tajt mit, ħafna nis fil-ħat ma jużawix mit. Jgħidulek, ħallina, madux maħna. Etfos taħjar. Etfos taħjar, marantalla, dawn affarijiet għandek ħafna. Pero mbagħad tista' tmur bil-kontra. Ġifiri għandek il-parti l-ħelwa, fej rattabt, fej għamil tanqas ħarxa.
Għandak il-parti neutrali u forsi. Neutrali li per eżempju naf, uħut minnu ma s-sax tuża, hektarx ma pjanta, le? Ma annimali, jew wirdina jina fil-marret antalla jina. Skont il-rabta li għandek, ma nafx ġifiri. Mbagħad għandek in-naħa l-oħra li tista' tarraqa il-biċċa xogħol. Ġitajt stigra fl-aħħar ibbis, jinnaf, jew bass, xed tgħidu ġifieri. Tista' għodu f'ħafna affarijiet, ġifieri l-ewwel konet insemmu tal-ħxuna. Tista' tmur tajt qawwi u xek, jew tqawwa, flok x'in tqawwa. Hemmhekk b'xi mod qed tagħmilha inqas ħarxa, inqas kattiva x'naqbad ngħid. Iktar ħelwa, imma mbagħad tista' tmur in-naħa l-oħra biex tweġġa. Jew biex tinki. Biex iddaħħak. Fuq in-naħa l-oħra inti. Issa imma li hemm sabiħ huwa li d-disfemizmu ġi li jaqdi l-funzjoni opposta. Opposta, eżatt. Iġbi meta inti l-ġenituri tgħidilhom ix-xieħu xieħa, ikun hemm min jieħu għalih, hemm inti qed tgħidha bożza. Bħal dik li semmejna l-ewwel il-tifel tgħidlu ikraħ. Għax aħna fakkijati U jisek id-dardi wkoll. Jista' jkun ta'. Fis-sens li jisek bħal meta minflok toqgħod il-listik taqlaħħa bil-mod. Tipo tasal għal-fatt x'inhuwa, il-verità x'inhi, tipo jiena niftakart kelli kumpless fuq imnieri meta kont żgħir. U tħobb issemmi ħalek ukoll. U bdiet speċa kelli ħbib tiegħi grupp ta' ħbieb il-Ace u daw li kont ikun magħhom insomma Paċifid. U daw li foxxi mnieħrek u isek penguin u min jaf kem taħxija b'mnieħrek u di kollox mnieħri. Tipo l-ewwel darbtej ħattalija, t-tielet darba speċ ta' plus daw kunu fucking diskreattivi, bro, ikunu diskreattivi. U speċa mbagħad tibda tapprezza kemm huma kreattivi u mbagħad tmur la dira toqgħod tomblura xi u fl-aħħar mill-aħħar tipo kemm niżob nista' nisma' fuq imnieħri sama tiġi imuni għall-offiża. U naħseb hemm qawl antik jgħid imnieħer minn hawn dina fil-wiċċ jagħmel żina żejjen jiġifieri. Sa ma nafx fuq it-tul. Xabab pajjiż jiena li vera. Le, speċa naħseb li notajt huwa li ikun ċertu komunitajiet ta' nies li jkunu krudi ħafna. Per eżempju, għandek bibtijaj minn Marsa Xlok, darba fil-immur sandom, u l-mur nar taħt u sakra tajba. Imma l-affarijiet mostrużi li bdew jgħidu l-xurxin bejn l-aħwa u l-kuġini, huma toħroġ minn hemm tħossok isek ħadd l-aqwa xawer tad-dinja. Għax biex ta' m'hemm xejn barra li nista' nisma' li hu aktar atroċi mill-aħħar 3-4 sigħat diatriba li għaddi kif esperjenzajt. Anka żew xebib kif iselmu l-xulxin aktar xirġiel. Demel. Ejja, vera. Tifel palissa kif nasel id-dar. Il-qawwa tal-kelma dik, fartas kollok. Millita. Għamel ħabta. Zejjet. Zejjet. Tajba. Ħassajjar zejjet. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jiet nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Qafa sabru. Isma' semmejt stick, dik kelma affaxxinanti, stick. Għax teħel. Għandek dal-fenomenu fil-proċess tal-bidla tal-lingwa, inti ma tidħu kelma mill-lingwa oħra. Battadatta. Daw għandna ħafna minnhom, per esempio il-pocket. Il-pocket ma jfissirx il-boot. Jfisser għal-Maltin mhux għall-Lawċin, insomma, x-Lawċin ma jisawix pocket. Jfisser pencil case. Sewa. Jgħidu l-spostament li inti taqbad il-kelma, imma t-tifsira titfaqla t-tifsir li trid inti. Ġili sejħu pseudo-angliċizmi, ġifieri inti qed taqbad kelma mill-Ingliż u ta' parsi Ingliża. Per eżempju, naf f'ħafna pajjiżi Ewropej
jużaw kelma smoking, jew bit-Taljan lo smoking, biex ifissru mhux it-tipjib, imma biex ifissru il-libsa twila, insomma, ġifieri. Dik kif ġiet, kif waslet dik? Kif ġiet tal-pocket li minn boots, jew jien naf jien waħda li toġobni ħafna hija il-very good. Il-very good, dilla kemm tajba, il-very good. Ġifieri li minn frażi very good, bil-Malti tik, bil-plural, mhux biss jisir nom il-very good, bil-plural u xek il-very good, zumma. Il-very good. Għalija, tagħmel very good. Għaw min daw, ħares li ma nafx nabat ngħid. Snobbizmu jew jgħid, ma qed narqu l-lingwa qed netkellmu la Malti u laqqas Ingliż nista' nifhmu tal-argument, però jien ħares leh minn perspettiva oħra. Ġifieri li kieku nafu iktar l-istorja tal-lingwa, nifhmu li dawn huma l-iktar proċessi komuni. U organiċi. Ġifieri l-karozza, meta nużaw il-kelma karozza. Karozza kelma li nsibuha f'dizzjonarji ta' 200-250 sen ilu, imma mhux bis-sens ta' karozza tal-lum. Kienet il-karozza u xek il-karozzin, eccetera. Btinni la t-tifsira. Ġifiri, dik taħlet mit-Taljan. Kemm hemm kliem li bdilhom it-tifsira, nkollu nibdu tifsira. Apparti li hemm minnhom, ġifiri li ġraw dal-aħħar, ġifiri mazza. Għaliex mazza u mhux martellu, mhux tnalja. U minn bdija, ġifiri, u kif infirxet. Kif tista' tweġibhom daw? U għaliex xi ħadd kattiv. U għalfej mazza taħseb? Li tisaqsi. Le, għalfej taħseb mazza. Fis-sens għalfej xaġa li t-tikdaqqa u s-samrek spiex ta' Ġi laj daqqa ta' mazza? Grazja tal-la le, bro, ovvijament. Jinġi li ħadsu bajja. Tu daqqa. Tipo u għal-ola level ta' Ta' uġi. Għal eżistatiħu. Ta' kemm mux tajrek tal-linja, ma. Daqqa ta' trakk. Anke daw l-espressjonijiet. Vija xrajta u ta' tek daqqa tal-la. Jew fija daqqa. Ma fija daqqa, allura inti il-mazza, jitiġi. Il-mazza, għax wara kollok xaqsam maħħa. Tħallik taħt. Tħallik stampat. Segu. Solvin. Teorija tijaj, ma nafx. Daw. Nistaw noqdu sejrenek u kullħat jorf teorija differenti, li interessanti ħafna. Ma jiġvi għalix aħdar kattiv. Għalfej aħdar kattiv. U bl-Ingliż green u xaħat inesperjenzat u. Jow green with envy u koll għandek l-Ingliż. Jista' jkollok eżatt, ġivi xaħat t-tjejr. Għalix. Tista' tipprova, ma. Jien waħda hekk li tiġobni dal-aħħar tħassar. Ħassartni. Tibqa' jew ħassart li demmi. Daw taf kemm hemm kreattività għaddejja. U għalhekk id-dizzjonarji ma jsewx ilaħqu magħna, ħin kollha għaddejja. Il-lingwa ħin kollu tiġġedded. U da d-diskors allarmist fuq il-Malti jgħid jispiċċa eċetera. M'għandhomx idea x'qed jgħidu. Il-Malti ħaj jisimgħu anke ċerti tfal, għandna rakkonta tfal ma tfal kellhom bl-Ingliż biss. Naf ħafna tfal li mbagħad meta jibdew jitfarfru. Speċjalment fis-sin tas-sekondarji, mbagħad jqelbu għall-Malti jew fis-six form eċetera. Għal numru ta' raġunijiet, insomma. Imma il-lingwa ħin kollu tiġġedded, il-ħin kollu. U żgħażagħ huma l-mutur ewlieni ta' dil-bidla. Għax jippruvaw jingħażlu minn ta' qabilhom fil-mod kif jagħmlu xarhom, fil-mod kif jilbsu x'naf jiena, u anke lingwistikament irridu jinqataw. U jibdew jagħmlu dan. Ħammut, ejja minn hemm, taqla l-art, mawx. Taqla l-art tajba. Mawx. Anke il-frażijiet. Ħażin aġeb, hija. U issa saret ħażin mewt saret mewt. Oħra malla u talla fuq kollox. Malla, talla. Talla iħin kollu. Ma ġew estiżi għal. Malla u talla nużawa aħna. Anka mewt kajli tużar ħin kollu. Ovvjament mhux fuq l-impjeg tagħha. Anka daw, jaħli. Jaħli taf minn fejn ġejja? Għajli da xi. Skont it-tifel tiegħi, mbagħad irriċerkajni għall-biera għax kont qatlu li ġej, inti insomma għadna nitkellmu nara. U għamilna riċerka fuq jaħli. Jaħli hija ġejja mis-sebgħinijiet fil-verità. Kien hemm mass meeting tal-Perit, tal-Mintof, u apparentament kienet iħabbar xi affarijiet fil-budget u n-nies fl-udjenza bdew serin jaħli l-Perit. U b'xi mod reġgħet tfeġġet fil-lingwa Maltija ma nafx nagħmel mezz ħafna snin wara. Ma nafx minn fejn bdiet. Di interessanti. Li għandek interessanti imma li is-sajf li għadda din u jew ta' qablu kien hemm dil-moda li jerġgħu jużawha dil-jaħli b'ċertu intonazzjoni x'naf jiena, imma x'għamlu marru fuq TikTok.
l-aħħar mezz soċjali ta' dak iż-żmien, speċi l-iktar wieħed modern frisku x'nafina. U x'kienu jagħmlu? Imorru hemmhekk, jgħidu xi qawl tradizzjonali jew xi kwartina b'xi ħaġa vulgari fiha, u fl-ħadd jaħli għalija dik hija in-nies tal-lum qed imorru fuq TikTok biex joqgħdu jgħidu qawl jew xi ħaġa tirrima tal-antik fuq TikTok u taħħat ħatejdu jaħlu jgħidu gost, jgħidu jagħmlu likes ta' xulxin. U dik fejn nsemmu l-kliem bivvintati, ġifieri, il-lingwa mbagħad tilħaq hemm livell partikolari tal-pjoti ngħidlu jien, ġifieri, li tivvinta kelma. Kienet tipprova jżomm. Il-livell tal-pjoti. Ġifieri, li toħloq kelma, tivvinta kelma. Għas-sempliċi skop biex meta tgħid li ngħidlek tħobbu jew tiklu, ngħidlek x'inhu, ngħidlek. Jew pereżempju otorġu, tajt otorġu, da kliem. Kliem invventat. Naqra ta' ġifieri, ġemmek mhux biss qed jifhmu l-logħba li nagħmlu bil-lingwa, imma qegħdin. U dam ħafna minnu. Dik xlibi li tajt inti? Għandi kwaċin. Otorġu tajt? Falliħ. Falliħ. Ġdi interessanti, ma tabat kelma teżisti, ma. Flok otorġu. Għarajt. Il-kontra ta' otorġu. Ma kif tkompli mbagħad falli? Najda ġan. Najdlek, inti tajli da-sena għamel bieħ. Najdlek falliħ. U inti tajli falliħ xinu, jgħidlek daħlu f'sarmu ħalliħ. Ħalli hija, ħalli. Darba kien hemm wieħed għalli inti tal-Malti, għalli taf x'inhi ċikkumbrejja. U jiena kien diġà għamli s-suf ta' winna xew ġejja kelma ġdida. Tlu le, ma tafix. Zob ta' ġiġ biex tara ġejja. Tipo xej ma jagħmel sens. Le anka biex timmaġina. Ġob ta' ġiġ biex tara ġejja. Okej, tajjeb. Emmek għalija. U d-diskussjoni t-sokta ma l-Head of Department tal-Malti. Għandi suspetta l-fej. Le, maġi, għalek, dan il- Umbat intik spuf l-axħar, indek regal zaħir. Najlek xini wejza, il-laqam tijaj. Emmi trejza naf? Il-wejza. Ma jasax najd. Dik offer. Imma li dawk ġiviri qed tifmu it-tfal, għax daw it-tfal jagħmlu mhux, qed jifmu l-mekkaniżmu tal-lingwa. Li inti xogħolok huwa li tassoċja ħoss ikun x'ikun ma' tifsira u r-rima. Ir-rima, il-gost tar-rima, il-gost tal-ħoss, il-livell sonoru, akustiku tal-kelma li aħna nieħdu gost nisimgħu il-ħsejjes. Ġenerati mill-fom. Anke jekk ma nafux it-tifsira tiegħu. Londra jagħmlu ħafna di. Londra jużaw pereżempju you having a bath? Are you having a laugh? Are you having a laugh? Bath, eżatt. You having a bath? You're having a laugh. Hemm ħafna minnhom daw. It-tifla ma mhux minn Londra. Ngħidilha pereżempju qabel kont ngħidilha bdiet hekk, keep it moving Susan fil-għodu. Keep it moving Susan, nagħmilha. Mbagħad saret keep it Susan. Keep it Susan. U issa nagħmilha Susan. Evolvit. Ija, anke daw see you later alligator, x'għandu x'jaqsam l-alligator ma' later. Qegħdin hemmhekk, sempliċement għall-gost tar-rima. Nieħdu gost, noqogħdu nisimgħu r-repetizzjoni. Patterns. Għax Pattern. għandna proklività għal patterns kollox u kullimkien inkluż fil-lingwa. U jekk kien hemm kelma, pereżempju sem ta' ditta, li allura m'għandix rabta miegħu, nagħmlulu kelma tir-rima. Pereżempju ħafna ditti għandhom jinnaf bħal-lawdi, xaħti għawdi insomma u xuġi. Toqt tamel, toqt tiħu gost, u fanta u tiskanta, u għadu nifirħu, għadu najdu għom, u nirrepetu għom, u ġenerazzjoni għar oħra. Jien niftakar, il-neputi meta kien zaħir, kien mar beda jmur l-iskola, u ġifuj għalli 8-7. Għatlu 7, għalli wiċċek kollu 7. U ftakar dak il-ħin, għattillallu, għatti konna najdu għameta konna zaħir, iġdaw b'xi mod jibqaw jintirtu. Biex tibqa tintiret ħaġa. Titkun b'xi mod għandha valur
Kun catchy wkoll. Hija ma għaliex, speċi 7, 7. Anka Għandek wiċċa bin-numri. kollu zeba. Tipo m'għandix xi utilità. Għax tipo l-wiel fihom tipo huma azjomatiċi qed jgħalmuk xi ħaġa. Ħafna minnhom. Ħafna minnhom. Biex partikolarment dawk li naf bniedem avżat nofsu għal-mat, li mhix żomm fih. Dawk tnejna. Taf ħafna iktar mill-kunjata. Imma imbagħad seba, wiċċa kollu zeba. Eżatt. Xuqlumbej? ċikrumbe, le, għazzik, fottejtili. Tipo manda ebda utilità ħlif li toqgħod timmaġna zob ta' ġid spiex ta' jeġakula, imma ma nafx x'funzjoni għandha. Ma mġan kam tik id-dinja għandek metafori sieħ, għandek poezija sieħ għaddejja, ġifiri li iġġerriħ, ġifiri poezija, ġifiri, le, minn tantazzjonijiet. Bad verb, anka interessanti mbattara lingwi differenti xużaw. Jo anka ħafna kliem li l-lum usu vulgari, beda menti xbiħa li kienet innoċentissima. Ma nafx jek tafx ox xini tifsir oriġinali, jek tfittixa f'dizzjonarji otima, bejta. Ġi jek tfittixa f'dizzjonarji antika jtuk ox tal-ġriden, ġviri bejta tal-ġriden, jew tal-asafar. Naħseb kien ikunu daqxejn ma kellhomx il-ġilet u dak iż-żmien. U għat tagħmel ix-xebħ, jew forsi iktar poetika minn hekk, għax mill-bejta forsi joħorġu l-fri, ma nafx x'kellhom f'moħħhom. Imma l-punti kienet innoċentissima. Bħalma fejna fina taħxi, kull ma kienet fisser timla. Imli għabrow, ġifiri, imma ġifiri, klim li kien innoċentissimu, ħammiġni, xtabat, insomma, ħammiġni, huwija. Tfajni f'dimensjoni oħra, ġibni vulgari, xi tfisser vulgari. L-inqanqal fina l-iktar partijiet primordjali. Il-klim m'għandek xtejdu, klim pastas. Mhux m'għandek xtejdu, tittejdu f'kuntest. U tieħu gosta xtejdu. Imma jekk tgħidu taf li fil-moħħ tal-personalijiet jisimak, tpenġi ċertu tip ta' stampa. Eżatt. Għax bħala soċjetà jkollok tabuż, kollha marbut hekk ta' kollox marbut, ikollok tabu. Il-partit tal-ġisem huma ċertu partit tal-ġisem huma tabu. Jew ċertu bżonnijiet tal-ġisem mhux hekk u ċertu fluidi li joħorġu mill-ġisem dak huma tabu. Allura x'tagħmel? Tażel kelm oħra. Tibdilhom. Jew tagħmel l-eufemizmu aktar sterili pereżempju, il-parti tiegħek. Eżatt. Jew da il-firilla u l-farfett u l-karus sib isem ieħor għalihom. Tista' jew tinfantilizzhom, jew tagħmilhom aktar kliniċi u soċjalment aċċettabbli, ħadd mara terapista tgħidilha speċi għandi l-vaġina tħokkni. Imma mbagħad għandek il-parti il-ħanżir li speċa kważi apposta meta tajt il-ħanżir l-ostja, il-ħanżir huwa oħxon iħobb jiekol ma jiġbaqat, joqgħod fil-ħmieġ, iktar ma jkun hemm ħmieġ iktar jitħanżer. Nasab ħadd naqawis gost. Imma implikata u spiex. Imma bat il-Malti u bellet, ġifieri jkollok il-ħanżir, jaqbad lik il-ħeneżer u jħodilek f'din oħra, ġifieri, u mbagħad minn joħroġ verb titħanżer. U issa dal-aħħar semmi tanka f'ħafna kuntesti oħrajn u kitba mħanżra jagħmellek partiċipju minnu. Ġenjali, ġifieri, taf kemm għandna minn dawn mill-annimali, naqbdu l-annimali, poeżija wkoll, ġifieri, meta tgħidlek xarek imqanfet. Imqanfet ġifieri. Fucking unfood. Għatma ħsib ta' di. Poezija kull imkien. Barra fil-kelma poezija, vera kera. Il-kelma poezija ma doġbokx? Le jinklim kolli jġobni naħseb, ma naħseb s-set kienet izbaħ. X-setat kienet? Kju għallek tażel kelma għal-poezija? Da vera antipatku dar-raġel, estja. Istja vera ma tiqafx inti, vera ma tiqafx. Le, ma tiqafx, meta taħseb li tajt, orajt, għalaqnieh, le, tikxef il-qieħ u tarġa livelli. Mux hekk niskopru il-dimensjoni. Bro, ma tistax timmaġni xivir tgħix ġo moħħi. Jien nikteb madwar, nasib xi 3000 kelma kuljum. Dwar il-qada ta' moħħi, dwar il-psika tiegħi. Bilma lingwa tikteb?
Skont, nistembaħu ġili taħlita. Ma taħlita bej Malti u Inglisa jesemmek forsi massima taljana jawek. Meħe, u għandi interess. Imma li kiku kollok il-kelma oħra l-poezija. Nistaw nitfawa fuq fuq l-iskaffa ta' wara u nis li jisegu forsi joħorġu b'xi suġġerimenti. Tajjeb, namlu poll. Free content. I like it. Ifen, l-antiki kienu jizawanja, il-poeti l-antiki kienu jizawanja. Diġa jizbaħ naħseb li. Anja? Imma Anja mux tkun kantata, imma kienu jizawa l-anja ta' rebħa per eżempju Dunkarm, kienu jizawanja. Jena, n-nux najċaġ, ma kuxitu għaf il-konverzazzjoni. Tipo semmejtu, ma bat intilfet. Il-frekwenzi. Inti meta tuża jew inti kif tispiċċa sentenza jekk tispiċċa naqa lower tkun aktar authoritative. Jekk inti saqsija with a high pitch, it's more of a question and being unsure. Ġri jitlu ħafna affarijiet minn dawk ukoll kif tippreżenta l-lingwa. Mhux li tajt biss, imma kif tajdu. Li konet ngħidu tal-kadenza, l-intonazzjoni, il-ħeffa, it-ton. Ma bagħdin tħallna aktar mod xjentifiku li il-frekwenza kif min jirċevija kif actually tħossu. Di tkellimna daqsxejn fuq qalbi, ġifieri qabel dak il-livell għandek anke l-għażla tal-kelma jew l-għażla tal-istruttura. Għax għandha dejjem għażliet għandna. Ġifieri jekk il-ġonna jgħidlu ferra li grok. Jgħidli mur. Imma da. Say no more. Isma. Linda mubbidjenti ta' Ferra għad ħsibt fuqha. Ferra minn fejn ġejja. Ferra. Firaħ taf ġifieri. Jekk għandna ngħidlek spjega li ġitarzan spjegalu tferra. X'tgħidlu kieku tgħidlu? Naqbad naqra likwidu minn post u nitfgħu f'post ieħor. U titfgħu ġifieri. Issa inti tkun antipatiku. U timla u ġekk aktar tifhimha. Però tkun qed tagħmel huwa li ġibu firaħ. Vojt ġifieri meta tferra tiżvojtja. Il-kontra ta' dak li aħna nifhmu ġifieri. U xek, meta ngħidu l-fira, kieku għandha x'taqsam mal-fatt li qed timla, mhux mal-fatt li qed tiżvojta. Iġibu firaħ. Għax dan interessanti ġvinti ferret timla, meta tbattal liħor. Dan interessanti ħafna ġivi l-muftiħ. Muftiħ jixxiftaħ ma jalaq ukoll. Ma rridux il-malaq, ngħidu l-muftiħ. Ma il-bniedem huwa aktar interessat f'ġejjin u f'orizzonti ġodda naħseb. Allura qed jiftaħ, ma idea ħalli l-affarijiet warajh. We suck at closure. Or is that just me? Il-terapista says. Għalek konna ngħidu speċi tista' tgħidu jiena ftin il-melħ, ferra li da. U jgħidlek murt tnejjek. U għatlek ngħidlu ma tinix waħda l-melħ, hux. Interessanti fil-Malti, rari nużaw il-kelma jekk jogħġbok. Nużaw kliem ieħor bħal waħda. Iftaħ waħda t-tieqa, dik meta żgħid waħda, jew naqra. Naqra, daqxejn. Tieni daqxejn. Dawk jiffunzjonaw bħal plis u li jogħġbok. Il-lingwa tagħna turina bħala nies iktar servili minn soċjetajiet oħrajn. Ma nafx għax ħsibt dwar li. Li nħobbu ngħidu affarijiet bħal għaddili waħda. Tipo waħda qed nipprova nimminimizza l-impenn. Dejjem ħajkollok. Isma' fuq servili, speċi parentesi, li taqdil dak li jkun, issibhom f'ħafna kulturi, pereżempju l-kelma ċaw. Ċaw. Hija tislima li tfisser skjaf. Bid-djalett tagħna ta' Venezja, ġivina l-iskjaf tiegħek. Bħal meta l-xaħat tgħidlu sellili għal-nantek, tgħidlu inservik, ġivina s-seftur tiegħek, ħanaqdik. L-istess ħaġa meta tissellem, jew il-Ġermani, pereżempju, finħat tisfel jilqgħu l-xulxin anke parti mill-Awstrija, servus, jew serfs, tinħataf, ġivina s-serf tiegħek. Jagħtaw biex naqdik. Dik hija mifruxa ta' dik l-idea taqqadi. Hija sabiħa, ġifieri, jew meta jkollok bżonn ikmandani. Ikmandani, kemm vera sabiħa, ma nafx. Ġifieri għataw biex naqdik. Hija parti minn dak l-impenn li kont tisemmin ta' kooperazzjoni. Imma x'kont qed nitkellmu fuq qabel?
Fuq ferra, fuq ferra. Ma sejtni. Konna najdu di, speċi aħna nibdlu il-mod kif najdu biex ma noffendux dak li jkun, biex jaqdina dak li jkun, jindawara f'mistoqsija. Nuża jina f'waħda. L-intonazzjoni u koll. Anke jek per eżempju tmur meeting għall-argument, tkun iktar authoritative tejn mill-li. Iva. Skonti ċirkustanzi. Aħna, hija komplessissima. U s-sabiħ u għal-tfal iżgħar diġà jkunu fehmu u ħakmu daw tal-prinċipji kollha. Anka jimporta tejnu waħda. Tipo. U kif mara titlob pjaċi lil mara oħra, kif mara titlob pjaċi lil raġel, kif raġel jitlob pjaċi lil mara akbar minnu. Dak kollha din ġofina, u laqas nafu, qasana konxi. U nibdlu kemm aħna komplessi, kemm aħna u nafu intuitivament li m'għandna nużaw f'liema kuntest. Jista' jkun li hawnhekk jaħdmu, Malta jaħdmu, tmur pajjiż ieħor anke qrib tagħna ma jaħdmux. L-istess affarijiet. Għax dawn kollu huma soċjali. Bħalma l-kliem, bħalma l-kelma qattus mhux ħataħdem jekk tmur pajjiż ieħor, l-istess ċertu affarijiet, ċertu modulazzjoni, pereżempju tal-leħen, anke li żżerżaq ċertu elementi u hekk. Mhux bil-forsi jaħdmu f'kulturi oħrajn. Anke qrib tagħna. Qabel ma naddu għal patruni jistaqsu fl-imkien ma' Michael Spanjol, infakkar li din il-parti hija miġjuba li l-comment bibtana tal-Quick Fix li joffru dawn il-maġija ta' screen protectors biex ovvjament tipproteġi l-screen tiegħek. Jagħmluhom made to measure għal kull xorta device, għal kull xorta ta' mobile, għal daqstant kemm iżurhom waħda ġolħanu tagħhom ġewwa ħadd żebbuġ, issaqsu għal bambinell u jaqdukom minnu fih. Quick Fix, grazzi ta' support, ma tistawx tagħmlu għażla ħjar jekk ix-xewqa tagħkom hija li tipproteġi l-iskrin tiegħek. Ħanara. Magic. Mela, ara tlaqna. Bat ta' mistoqsijiet naħseb il-martell nista' neħħieħ għax naħseb na' intimidanti. L-ewwel mistoqsija ġejja mingħand il-Patreon tagħna Bradley Kakija. Bradley jistaqsi, meta xi ħadd jipprova jiddefendi lil sin Malti bil-frażi klassika Malta din tkellem bil-Malti imma jagħmel dan b'Malti atroċi, taqbel miegħi jekk ngħid li dan il-persuna mhux vera ħobbu li sin Malti, mela, biex tifhemna biex naqra kuntest. Il-persuna mhux Bradley mhux hemm barra qiegħed, le, dan ikun bniedem li jkun rali ġej, għax kuna ħabbarni fuq il-Patreon, allura forsi mhux daqshekk ikun ma jkunx marraf dwar xahar. Mhux qed nitkellmu jista' jkun jekk tħoss li ġew ġibnija tipo ta' lady mhux ġew ġibnija jmur lura sija mbagħad jani. Ma għax kif nara ħajjin dawn in-nies ikunu sempliċement qed jippruvaw isostnu sens ta' dominanza bla bażi. Biex li għalih din hija logħba ta' politika, ta' dinamika ta' poter spiex ta' iktar milli. Imma vera nsibha differenti, ma nafx insibha diffiċli nwiġibha kieku, fidejk. ċit nerġaw dawn nerġaw Orajt. L-għalix kont naraħ ġoħra, għax intu titkellem, naraħħa. Le, mandiċ. Għawek judgment free zone, għad mill-iktar affarijiet kul tal-lingwistika għana għad mill-evoluzzjoni li namlu hija. ċana fuq lingwa nkunu mdorrijin, jisu fil-reġjon, hemm id-dnub, hemm l-dieta dnub, dik tajba dik ħażina. Fil-lingwistika għamlu distinzjoni bej, dak ngħidu preskrittivizmu, sewa ġbiri x'għandek tagħmel. U deskrittivizmu, aħna nagħmlu deskrivu. Ġana m'għodux ngħidu dik ħażina u da ma tkellmux f'hekk. Il-preskrittivizmu ġili wow li tajjeb biex ma niftimx ħażin. Imma li nagħmlu ġeneralment fil-lingwistika huwa niddeskrivu. Ngħidu ma nagħmlu dil-kelma min qed juża, għaliex qed jużawha, x'qed jiġri. Ġi inti hemmhekk għandek mudell, analoġija, għandek pattern, ġi għandek mela naqla tispiċċa blajn għax niktibha, mela naqla tiġi naqlaħħa. Issek għandek naqra ma tispiċċax blajn dik, tiġi naqra, imma bħal naqla tiġi naqraħħa allura, qed tifhem x'qed ngħidlek? Kemm konfuż bro. Mela erġib, naqla, bżomm, naqra, bżomm erġib. Mela ħanamlu hekk ara. Naqla tispiċċa blajn inti. Għax ma għandek lieħ taqlaħħa. Lieħ tispiċċa blajn, naqla tispiċċa blajn. Bl-apostrofu. Li simbolizza lajn. Mela minuta.
Għaret, sewa, sekonda. Għamlu Fake l-diagram lifting. dal-imbeċilli. Fake lifting. Le, sekonda. Mela, bdejna minna xina najt. Tarrep mal-ħabsini. Le. Inti għat li. Sewa. Inti speċa innu tajt li jennat. Naraxxa. Jemma, għax inti bħal ħafna mal-din oħra tejdu? Najda b'mod li mux konformi ma din il-preskrizzjoni. Le, ġviri l-forma l-antika hija nara, naqra, nipparkja, u xek dik imma l-forma ġdida hija nipparkjaħħa, naraħħa. Issa, u ħafna nies igergru fuq għadin. Din hija parti minn dik il-mistoqsija tal-bidu li ħalejnija mdendla ħafna ħin. L-evoluzzjoni tal-lingwa. Il-lingwa inkollu tinbidel. Mhux il-lingwa tinkollu tinbidel. Il-lingwa ma teżistix, il-lingwa fejn qiegħda. Il-lingwa ma l-kellima. Il-kellima inkollu jinbidlu. Din logħba tat-telefon inkollu għaddejja. Il-logħba perenni tat-telefon. U jismajtek tajt kelma, interpretaj, taħsib li tfisserek u bdiltela t-tifsira, inkollu namlu hekk. U l-ħsejjes jinbidlu wkoll. Ġifieri l-akka aħna nikdbuha. L-akka saftit ta' sninilu mhux bot, kellha ħoss taħ. Tant li f'xirħula għadek tisma' nies jgħidulek anzjani iktar xkun jgħidulek weġġajt daħri. Flok darja lek nikdbu hemmhekk. Jew id-deħeb u l-fidda, id-deb. Għadhom l-isnu jina fujħet, mis-Siġiwi kien qatta xi żmien jgħix l-Awstralja, jgħidlek għaliħa, mhux għalija, għaliħa. X'ikun ħa jisu djalet miegħu dak iż-żmien, fossilizzat kważi u ġabu miegħu. Li ngħid huwa tlifnija. Ġieli immaġina biex titlef ħoss ta' taf xettejt inti. Ġieli immaġina fejna fjena, għandek il-kelma baħar. U tgħid ħanaq ta' barra l-ħ. Tgħidlek ejja mmorru l-bar. Timmaġina ġifieri, jew mill-bidu ta' kelma, ta' barra ħoss. Issir bil-mod il-mod. U ssir għax ikun hemm mument aktar xkunu żgħażagħ li introduċu l-bidla, anke fil-pronunzja, ġieli għal raġuni ġieli le. Insomma dejjem kien hemm raġuni forsi biex tħaffef il-pronunzja, insomma, ma nintilfux f'dak. Ikun hemm mument ta' kompetizzjoni, ta' varjazzjoni bejn żewġ forom. Per eżempju, ħana għodulek fuq livell ieħor, l-ispalla, l-kelma spalla ġejja mill-Taljan sewa, jew mill-isqalli insomma, imma qabel ma kena l-influenza minn hemmhekk, ġifieri kellna kelma li għale, kienet kitf. Kitfejn? Għatana s-raċċi taħħa meta ngħidu flokkim kittef, għax jiġi gżajr mill-ispallejt. Għatana l-er speċi hemmhekk. Ma tlifnija, intilfet, ma ġara xejn, ġifieri dik il-lingwa nkollu tinbidel. Fil-verità ħafna partijiet tal-ġisem bħalissa dejjem inbidla għal terminu bl-Ingliż. Ġifieri il-hips, il-qaddejn saru l-hips, jew il-ġembejn, il-naf, l-eyebrows, per eżempju jgħidulek kemm nagħmel l-eyebrows hux. Kienu l-ħuġbejn, mbagħad kienu s-suf tal-għajnejn, naf. Min jitfixklhom mal-ħaddejn. Tinbidel xi għandek dal-proċess għaddej. Fil-Malti naf li mhux qed iwieġeb għalissa l-mistoqsija, ma nafx nistax nagħmel hekk, nista'. Tisagħmel li tid, bro. Hawnhekk m'hawnx disċiplina. Ħelsina hekk. Il-Malti meta nqabblu mal-lingwi l-oħrajn x'qed jiġri. Huwa ngħidulu one of the high borrowers. Ġifieri wieħed mill-iktar lingwi li jisselfu mat-top 10 tipo tad-dinja tal-klassifika. Qiegħed hemm mal-Ingliż. Tant nisselfu fil-Malti li pratikament bdilna hemm ċertu oqsma tal-lingwa. Mela, moqsma li huma miftuħin għal-bidla. Per eżempju, il-klim biex tajt skużani, biex tajt grazzi, biex tajt jekk jogħġbok, dak il-klim jinbidel ħafna, per eżempju. Ma mbagħad hemm klim ieħor li diffiċli li jinbidel, per eżempju il-klim tal-familja. Il-kinship terms, sewa, tan-nies li jiġu minnek. Fil-Malti, aċċatna pratikament il-klim kollu li kellna, il-klim nattiv, li uritna mill-qarbi. Iġveri taqta barra oħt, ħu u aħwa u ħajjek trid forsi ħatni u silfi, ħaten u silf li ħadd ma jaf eżatt xi jfissru minn kulħadd jinterprethom differenti. Jekk taqta barra dawk, il-kliem kollu ibda minn missier, taf xettajt inti biex tibdel il-kelma l-missier. Missier ġifieri miju sire tajt ġifieri sewa mill-isqalli kuġin, ziju, nannu, il-kelma familja, ġenituri li s-set issir parents u xek. Għax il-bidla ħin kollha għaddejja.
Amma aħna nħobbu niġġudikaw għal-bidla. U nifhem tal-argument, ġifieri, kultant nagħmlu jiena, ġifieri, ma l-istudenti tiegħi pereżempju li tużax dik uża l-oħra, ġifieri, kultant ikollna bżonnu il-preskrittivizmu, ma jiena hekk qed nagħmel argument differenti. Fejn għandek bżonn il-preskrittivizmu? Kull ħaġa li tgħid ħadd intuża kontrik, mhux tista' tintuża kontrik. Ġenwinament, nixtieq nifhem fejn huwa utli. Anke jien nispiċċa ħafna fil-mira ta' dan nies, allura nixtieq nifhem fejn. Ħanajlek għax pereżempju jekk ikollok fejn fina l-aħbarijiet. U jina f'ħafna nies pereżempju ma jgħidu ħamur l-airport le, ħamur l-airport hekk ngħidu le. Ħamur mitjar. Ħamur l-airport u fejn fina Bord Norway pereżempju, imma jekk tisma' l-ruta Majra fl-aħbarijiet tgħidlek jina ġaradi fl-airport kulħadd ħajoqmos u flok in-Norveġi tgħid Norway kulħadd ħajoqmos. Ġifieri hemm ċertu kuntesti jew jien nafx ħadd jagħmel diskors politiku jew. Hemm ċertu kuntesti li fihom kważi nippretendu li tintuża forma partikolari, forma standard. Jina fjew tajt ġiex flok żewġ ikun hemm min għalik speċi għaliex hemmhekk użajt ġiex pastizzi speċi, ma żewġ pastizzi. Ikun hemm daw isu bħalma hemm għażla ta' kelma oħra. Waħda xierqa u l-oħra inqas xierqa. L-istess, kultant ikun hemm bżonnu dal-affarijiet. U anke biex tistandardizza. Ġifieri ġili jkollok bżonn biex tistandardizza anke kitba eċetera, għandek bżonn forma waħda partikolari jiena f'textbooks tal-iskola, kotba tal-iskola eċetera. Imma u nasb ħafna mill-lingwa li tintuża biex jiġu nfassla l-istituzzjonijiet, ħafna lingwa li tintuża biex tagħmel ċertu dokumentazzjoni uffiċjali. Anka l-eżami, per eżempju, ġifieri kif se ta' tiriga meta xi ħadd jeżamina l-istudenti, eċetera. U forsi l-biża hija li l-aħjar nikkristallizzaw għax jekk tibbastardizzaw isqruha biżmien ukoll jibdaw jibbastardizzaw ruħu wkoll is-sens u xi ħaġa bħal liġi li kemm jista' jkun irdu noqorbu lejn is-sens ċentrali x'inhu l-biża huwa li jekk nibdew nitbiedu nafu naslu f'punt fejn liġi m'għadix tfisser dak li preċiżament xtaqna tfisser. Dik jista' jkun. Dik jista' jkun. Imma post tal-Facebook fuck off. Ma, Sean Ferek jistaqsi. Ma uġibniex ta' x'ismu. Sewa, ta' la ma twila ħafna ta' Breddi. Kemm turin dik mela. Mela jkun hemm min jgħidlek Malta qegħdin tkellem bil-Malti orajt. Imma jagħmel dan b'Malti atroċi, ġifieri fl-istessin huwa tkun preskrittiv hawnhekk. Ara jien diġà jolqotni dak il-fatt li pratikament sirt nidħol taħt kull video li jkun hemm xi ħadd jitkellem bl-Ingliż taħtu, sirt nidħol u naqra l-kummenti għal dnubieti. Għax dejjem ikun hemm min jikkummenta fuq. Rija dak huwa telling ħafna, ġifieri hemmhekk dak huwa li jkollok xi ħadd jikkummenta fuq u jibqgħu għaddejjin fuqha. X'il-Maltin iridu l-Malti. Il-Maltin iridu li tkellimhom bil-Malti. U l-politiċi dajja fuq sew fil-fatt bil-Malti jkellmuhom, bil-Malti jagħmluh il-posters, is-slogan, il-meetings tagħhom. Min jaf jagħmel reklam tajjeb bil-Malti jagħmlu. Jekk trid tħoloq band u jkollok is-segwaċi wara jkanta bil-Malti. U l-nis jitalmu l-lirika, jitalmu testi bil-amment, tkun kemm tkun tarnejk, kellimhom bil-lingwa tagħhom. Nasib li partu minna jes li speċa meta tfittax tagħmel mużika per eżempju tagħmilha bil-Malti, jisu ċertu situazzjonijiet jew l-espressjoni tal-esperjenza tal-Malti tingħat aħjar bil-Malti. Sawa xija b'xi mod jiena naħseb li hemm xi tip ta' rabta bej l-għażla sonika u forsi anka il-ħsejjes u tip ta' kultura li nkunu fassalna spex naħseb dik ir-rabta minkejja li forsi jien qatt ma studjajta intuittivament naħseb li dik teżisti. Min qed iċaħħad l-ulidu mill-Malti qed iċaħħadhom minn dak, mir-rabta mal-eruq. Aħna min ikun ġenitur normalment, jew anke t-tfal, biex mod tipprova tkun tixtieqhom aħjar minnek, hux. Sawa. Issa aħna kbirna b'żewġ doni jew bitlieta, il-Malti, l-Ingliż, it-Taljan, lingwi oħrajn. U inti tihom rigal wieħed biss.
li aktarx huwa daqsxejn inferjura rigal ieħor. Għax il-Malti tiegħek aktarx huwa aħjar mill-Ingliż tiegħek. Ma tgħaddilhom wieħed biss. Għalfejn taħseb li n-nies huma daqshekk aċċana biex imur lura l-bis-sosjetà Bradley. Għalfejn taħseb li n-nies huma daqshekk biex ikunu voċiferi ħafna, ikunu rrabjati ħafna. Jiena wkoll kultant ninterpreta fiha isu il-biża ta' klassizmu. Klassizmu invertit. Ija. Speċa meta titkellem bl-Ingliż, mela nsejtu l-Malti, taf kif illi isek tajt il-Malti huwa inferjuri għażil din il-lingwa, ergo qed ngħid illi inti li tkellem bil-Malti inti inferjuri għalija. Di xi ħaġa li meta kont inġestix il-videos tal-Lavin Malta kienet biex ta' ubikwità kull imkien. Għax bil-lingwa tikkomunika u tiskomunika, bil-lingwa tista' tifret. Anka l-għażla tal-lingwa. Ġiri, naħseb li hemm din ix-xewqa intuittiva illi naraw iktar ħwejjeġ bil-lingwa tagħna biex il-lingwa tista' tkompli tiġi mħadma u tiġi msaħħa kif spjegajt li. Naħseb hemm dan is-sens mbagħad li huwa naqra iktar ta' ġerarkiji soċjali fejn isu dan il-kumbattiment u dan it-tensjoni bejn nies li jitkellmu bil-Malti u nies li huma naqra know it all u better than thou, speċi għandhom dik it-tikketta li jitkellmu bl-Ingliż. Mu jgħodu jippontifikaw minn ħajriġ il-madlina x'għandax tagħmel il-pija tal-pajjiż. Nasib għadni f'kont verament stereotipu klassist u razzist f'sentenza waħda, prosa ġemalija, pasajrek, tlift nofs l-udjenza, keep it up. U nasib dawk huma u naħseb ġeneralment ġest, naħseb hemm ħafna nies hemm barra li għandhom ġest xeba fucking frustrazzjoni u qed ifittxu. Fuck bro, għandi bżonn offend il-ċar, tkellem bl-Ingliż. Quick fix, għadu Imma da sentiment qawwi li nies ikollhom lejn l-użu tal-lingwa. Ġilej kelma, ġilej biċċa minn kelma li dak li kun qal naraħħa flok naraw. Xit fisser għalik? Lim livell ta' frustrazzjoni et esperjenza ġewwa l-psike tiegħek. Ġennis il-lingwa jħossuha parti minnhom. U għalhekk diskussjoni b'xi mod ukoll qed anqal milli qed naraw hekk, ġifieri. U jien kull meta jkun hemm xi tip ta' diskussjoni dwar il-Malti, dejjem in-nies. Jew ġieli xi nies ma li tmissilhom id-dialett. Fix-xerali, jisal-biċċ tax-xogħol. Tmissilhom xi ħaġa. Għax hija qrib ħafna tal-identità li ma tkellimna xejn dwar għedu għedina. Ma insomma, li ħallu għadha għed. L-intenzjoni mhix imsejsa fuq l-imħabbar l-sin imma fuq il-bżonn nazzjonali li l-kolonizzatur Ingliż u l-elit Malti li favorixxa impattu wielu qed jipponta lejn din ix-xewqa li jkun hemm din it-tensjoni li tinħoloq bejn nies ta' klassijiet differenti. Wara kollox il-psikoloġija turina li dan hu l-mod kif jaħdem il-moħħ ta' bulli, jibbulja propju għaliex huwa traumatizzat minn episodji passati. Kemm huwa qaddib il-ħabib tagħna Bradley hawn qed immiss mal-kunċett ta' national trauma u jekk tixtieq Bradley wkoll tista' temes magħha national scapegoating. X'taħseb dwar dan? Ma l-dinja marbuta ma l-istqarrija ta' qabel u xejn. Speċa hija u qed jgħid li din hija konsegwenza tal-kolonjaliżmu, speċa din ir-rabja li meta nismgħu l-Ingliż niftakru bħala nazzjon fi trauma tal-kolonizzazzjoni. Hemm punti ieħor qabel li wara fuq l-ortografija. Nħoss iktar kompetenti nitkellem fuq dik. Mela. Ġviri għet jikumenta, kikun jgħidlek, tkellem bil-Malti, kteb bil-Malti, xnafin, u ma jafx jikteb bil-Malti. Irridu niftakru li il-sistema tal-kitba bil-Malti laqas mit-sena manda, uffiċjalment, ġviri s-sistema kif nafu għallum, kienem kitbit, ma kulħat juża l-alfabet tijaw. U meta ngħidu mit-sena, ġviri il-nis bdew jiktbu, bdew jisiru litterati għaw Malta, meta wara l-gwerra ux. Bdew morru l-iskola u ħafna iktar tard, ġifieri u xek. Ġifieri mela. Ma nafx inti tista' tagħlimna iktar fuq għadi. Xiex, in-nies. Ma tax l-istorja tal-litterizmu Malti ma nafix. In-nies bdew morru ġifieri
jinnaf numru ta' nies li għandhom 70 sena li qatt ma marru skola u marru sena waħda skola ma kienx dak li kun jgħidlek ej jaħdem fl-għalqa jew jaħdem fil-ħanut jew ej jgħin għati daqqatit x'għandek tambija l-iskola. In-nies milhomx ġifieri nanti ma kienx taf tikteb kelma, da mhux ilu ħafna, ma kellhomx l-opportunità tal-iskola. Ġifieri is-soċjetà tagħna għada fil-fażi li titgħallem tikteb. Issa, bil-Ingliż, ovvjament li għandek huwa minkejja li tista' tagħmel argumenti li bħala l-kitba tal-Ingliż hija ferm iktar komplikata. Għax ħoss wieħed tista' tirrappreżentah b'xi 10 modi differenti. Okay. So ġiek ngħidu il-ħoss Fejn insibu daqshekk iktar faċli nitkellem. Il-ħoss kif inhu rappreżentat fl-Ingliż? Suħ. ħafna per ship. Biss? S-k. Eżatt. CH, u xek, per eżempju. Or SC, I think. Ġili kun T, motion, per eżempju. Ġili kun SS, mission. U nista' nibqgħu sejrin. Ġili kun C biss, ocean. U tibqa' sejrin, ħoss wieħed tirrappreżentat, naħseb nistgħu nibqgħu sejrin. Ma nafx kemm il-grafema jew sekwenza grafemi differenti. Grafema? Spiega grafema ma laj? Grafija ġifieri l-kitba, meta jgħid ortografija ġifieri kitba tajba, orto tajba tfisser. Grafija. Grafija hija l-kitba. Grafema hija simbolu ittra. Hija waħda. All right. Sewwa. Inti dal-klim jogħġbok. Dal-klim jogħġbok. Nipprova meta nisma' xi ħaġa li taffaxxinani. Naħżinha. Li qed nipprova ngħid hawnhekk huwa li issa li qed nitgħallmu nikdbu bil-mod il-mod. Sħabi jew l-Università organizzaw kors tal-qari tal-provi. U tajt kemm jiġu nies għalih. Darbtej f'ġimgħa fil-għaxija, ħafna minnhom huma gradwati minn spiżjar, minn ma nafxiex, u jiġu jqattaw 3 sigħat darbtej f'ġimgħa u jitgħallmu kif jispellu bil-Malti, u jitgħallmu l-istorja tal-Malti u regoli tal-Malti u x'naf jiena. U qed jikber dan is-sens, pereżempju niftakar żmien meta li kont tikteb litri tal-Malti kien jgħidulek tipo kienet jabdiet ngħidu bik insomma. Issa bil-mod il-mod qed issir status symbol li falikom li għalli ma sat nirranġaw mhux il-kitbiet. Xettajl, Għax qabel ma ġejt inti għadna nirranġaw daqsxejn il-messaġġi li tellaw taħt kull filmat. Ija lej konna ġili kun hemmhekk rewwix tam il-pubbliku tarabja. U hija affarijiet żgħar. Ma bil-mod il-mod qed jinbidlu l-affarijiet. Ġili kienu ara ħankun fair, ġili kienu għaxxeni. Ġili kienu għaxxeni. Le mhux għalikom qed ngħid mod ġenerali, ġifieri tal-Ingliż għalkemm tinbidel ħafna, il-fatt li aħna naraw il-kliem madwarna l-ħin kollu. Li aħna naqbdu l-mobile, taqbad diary, tmuri naf, tara billboard, gazzetta, film, il-ħin kollu esposti għal dal-kidbiet. Inti tieħu ritratt mentali taħħa l-kelma u aktar xa tiktiba tajjeb. Bil-Malti minn tixteraħ u xek. Jew qed tara forma mħawda insomma fuq fejn. Iġi qed nipprova ngħid huwa. Ħaneħelien ġifieri. Le. Fix, għalfejn tieħdu attakk lejk. Le, mhix qed tkun defensive. Le. Just at night. Imma hija l-impressjoni tiegħi li r-regoli ħin kollu jbidluhom tal-Malti Impressjoni. Hija impressjoni. Mela just fucking ma rridx nitgħallem. Ħanajlek biex nkun għandna kollox ġifieri, ovvjament regoli jinbidlu iktar minn tal-lingwa stabbilita bħall-Ingliż li la tinkiteb għal ħafna snin. Le, ma pereżempju dal-aħħar 10 snin kien hemm bidliet fil-lingwa Maltija. Dal-aħħar 10 snin li kien hemm deċiżjoni iktar milli bidla fuq il-kliem mill-Ingliż. Jiġifieri jekk għandek kelma mill-Ingliż, speċjalment jekk hija magħmula minn żewġ kelmiet, id-deċiżjoni ħallija bl-Ingliż. U tagħmilx frifet, jew pereżempju roundabout, fire extinguisher, air conditioner, għax kien hemm żmien kienu jiktbuhom l-Maltija Erik, Onedish, u kulħadd iqum bir-raġun x'nafien. Għax qed tmur titbiet ħafna minn forma li naraw mbagħad kull imkien. Sewa. Ġifieri inti jekk diesel ħad tiktibha d is il dik ħataħbat mal-forma li tara meta tmur għandek ditti mbagħad u xek tal-ġinsi u x'nafien. Ġifieri inti dik qed tmur qed taħbat mal-forma li mdorrin biha. Allura nies ħajqomsu u anke tmur anke. Ħadna dik id-deċiżjoni, però hemm deċiżjonijiet tipo fejn trid tmur line jew fejn trid tmur l-akka. Le, mbagħad qabel dak li kien hemm deċiżjoni. Għalfejn titħabru. Għax, u jiena bħalek ukoll. Dak huwa x'tixtieq inti. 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 Dak huwa x'tixtie
Nishtiq li tipo mhux għax ma nafx nixxut jamma xil-ħin kollu Skuża li jadaw dejjem. Mhux jiena l-huma. Ifhem, kieku l-awtoritajiet jinvestu fil-Malti, ikonna ċekjatur spell checker, u ġo Malli ma jkollux problema tajt alla post. Mela, bro, tiftaħlix kodba minn daw dal-ħin. Le, mux naqbada, le, fajt li l-iċka mux naqbada. Le, mela, kien hemm iktar affarijiet dwar dik il-mistoqsija. Xikun għaddej minn moħħu dal-raġel. Le, ma dik mux digressjoni għall-darbohra forsi. Li manda xejn xtaqsam mal-lingwa għanda interament ma kif jiġu ġestit il-flus ta' John Malli meta jitfaħħom fil-piggy bank ta' fucking taxxi. Xon, hemm xi ħaġa li tixtieq tgħid fuq Bradley Kakija fuq it-trauma nazzjonali għandek xi tip ta' ħsieb fuq il-kolonjaliżmu. Minix ċert minnhom daw il-dis. Fis-sens rrid naħseb iktar fuqhom, rrid naqra iktar fuqhom għax hemm b'xi mod id-del tal-kolonjaliżmu b'xi mod għadu hemmhekk hux b'xi mod, imma minix ċert. Anke x'inbidlu ħafna fatturi wkoll. Jiġifieri l-Ingliż għadda mill-lingwa tal-ħakkim għal-lingwa dinjija, għal-lingwa tan-Netflix, għal-lingwa tal-affarijiet cool, hux. Jiġifieri għal-lingwa globali. Allura ma nafx kemm nies li twildu dal-aħħar jigganċjaw ma l-Ingliżi tal-Imperu as opposed to l-Ingliż. Fil-fatt ġermet tkun nista' ċertu età wkoll. Generalment, li jodi offendu. M'għandix dubi li xi traċċi ġifieri aħna minna snin kollha maħkumin, aħna poplu maħkum mhux. Bħal ħafna popli tad-dinja. Xi effett ħajħalli ovvja fuq. Mela nista' ngħaddu l-mistoqsija ta' Sean Fenech għal l-Kunsill Malti, il-Kunsill tal-Malti ħadd ma jagħti kasu. Il-pjata tal-mistoqsija hija partu tal-mistoqsija jew tkompli mela. Għaliex fl-2023 qatt m'hawnx liġi li tobbliga l-użu tal-Malti fuq prodotti tal-ikel u tal-mediċina. Mistoqsija differenti ta' sorry. Alright. Mela, għala il-Kunsill tal-Malti x'inhu? X'inhu l-Kunsill tal-Malti? Tista' tinspjega? Mela, ħanippruvaw. Huwa l-entità tal-Gvern. Hija entità governativa, mhux tal-Università. Le. Li twaqfet batt tal-lingwa b'approvazzjoni tal-membri kollha tal-Kamra. Sewa. Li għandu lan li ħares il-lingwa, jipromovija, joħloq risorsi għalija, jekk hemm bżonn bidliet fl-ortografija, daw li semmejna pereżempju tal-Ingliż, eċetera, kien il-kunsill li ħassibhom. Qabel kienet tagħmilhom l-Akkademja. L-Akkademja tal-Malti. Tal-Malti, eżatt. Issa kollox fidejn il-Kunsill tal-Malti, din l-entità governattiva. Taqbel ma' din l-isqarrija li ħadd ma jagħti kasa din l-entità? Ifhem il-fatt li xi ħadd attent bħalek, mhux qed nitkellem fuq għax qed toħodni hekk. Vera, le, ma nistaw nagħmlu daqsxejn laqismu. Nista' nsaqsel ġeneralment jiġifieri tafu bil-Kunsill tal-Malti. Ħanagħmlu sondaġġ malaj, mela għandna taf. Qatt smajtu speċi l-Akkademija. Tlieta, taf. All right. Julian. Tnejn minn grupp sieħ. Tlieta all right, ġieli smajtu bih. All right, forsi jrid isir iktar xogħol ukoll biex il-ħidma li ssir, ħidma li ssir. X'tib ta' ħidma ssir, li jagħmlu dawn it-tip ta' regoli, forsi għandhom bżonn tipo iktar PR. Jista' jkun ukoll. Forsi għandhom budget għal marketing campaign fuq il-podcast aħna bil-quarter imbieħu nistgħu nagħmlu pop-ups biex ngħidu lek fejn toqgħod line eżatt fil-kelma bejħ. Ngħidu l-mistoqsija. Mela, għaliex fl-2023 qatt m'hawnx liġi li tobbliga l-użu tal-Malti fuq prodotti tal-ikel u tal-mediċina? Żgur m'hawnx? ċert? ċempillu l-xon, sib il-number, ċempillu tfaw live. Jiena li żgur li għaw obbligu li tal-inqas bl-Ingliż ikunu hemm naħseb. Naħseb laqas dik ħafna drabi. Il-liġi naħseb tajt. Naħseb ġieli jkun hemm prodotti anke minn supermarkets ewlenin u hekk li jkunu
bil-Svediż, per eżempju. Ma jkunux. Ma naħseb huwa kontra l-liġi, naħseb il-liġi għedem, naħseb mhux qed tiġi infurzata. Jista' jkun. Imma da kollu ġifieri, anke meta m'għandekx is-saħħa tal-liġi x'nafjena, ġifieri da għandek għażliet kif konet insemmu, ġifieri jkollok ministru, awtorità, eċetera, li ma tagħtix każ il-Malti, tippreżenta il-materjal bil-Malti. Sewwa. Ġifieri hawnhekk qed imorru lil argument li mur lil mill-obbligu tal-liġi, ġifieri meta għandek għażla. U qed tmur mill-ewwel għall-Ingliż. Pereżempju, is-siti issa taf inti il-kunsilli lokali jisom qed jinġabru f'reġjuni. U dħalt fihom jien fis-sit tagħhom hemm 5 jew 6 reġjuni. Kollha bl-Ingliż. Ħlif l-isem, reġjun tal-Vant, reġjun tan-Nofsinhar. Imma forsi għandek dak it-togel għaw tafas il-bandiera. Memx. Anka bħal ħafna siti tal-ministeri. Ġifieri, inti hemmhekk qed tmur, mela waqt li fl-Unjoni Ewropea qed nittraduċu kull liġi, kull sentenza li toħroġ fuq is-siti tal-Unjoni Ewropea qed nittraduċu għal Malti wkoll għax il-Malti huwa l-sien uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Aw Malta qed inċaħdu liċ-ċittadini Maltin huwa dritt tagħhom li jkollhom l-informazzjoni fejn fina dwar is-saħħa bil-Malti wkoll. Huwa dritt. Jew sa ftit tax-xhur ilu kien hemm is-sit ewlieni tal-OPM kien bil-Malti u bl-Ingliż. Imma default ma li tidħol isibu bl-Ingliż. U kien amur aħna ngħidulhom ġifieri ħafna nies isemmu il-Malti u l-Ingliż huma l-lingwi uffiċjali ta' Malta. Iva, importanti insemmu dak il-punt, fil-verità mit-tielet lingwa uffiċjali hija l-lingwa tas-sinjali Maltija mill-2016 lilgħu. Għax lingwi tas-sinjali jinbidlu, so m'hemmx waħda universali. Imma ninsew li l-Malti huwa wkoll lingwa nazzjonali u hija differenti. Ġifieri il-Malti huwa uffiċjali bħall-Ingliż u bħal-lingwa tas-sinjali Maltija. Imma l-Malti huwa lingwa nazzjonali. Li b'mod distint mill-Ingliż? Skur. Allora l-Malti u l-Ingliż jiġu? Uffiċjali. Ok. Alright, ftemna. Ġifieri, hekk għandek l-awtoritajiet tal-pajjiż tal-lingwi. Eżatt, tibda ġekka tagħmel tabella, l-ewwel il-Malti u mbagħad l-Ingliż. Imma aħna x'niġi, laqas biss naħsbu fiha. Ma is-sinjur għandu mistoqsi, għandek kumment? Kom issemmu l-mediċina l-ewwel, unser tas-settur tiegħi. Ara, irridu jkunu b'waħda mill-lingwi uffiċjali tal-pajjiż. Fuq il-mikrofon jekk. Irridu jkunu b'waħda mill-lingwi uffiċjali tal-pajjiż, vera, ġifieri fit-teorija jista' jkunu bil-Malti wkoll. Però fil-prattika l-economics biex tagħmel leaflet bil-Malti huma l-economies of scale huma baxxi ħafna. Allora rridu jkunu però bil-fors f'waħda mill-lingwi tagħna, allora rridu jkunu bil-Ingliż għall-mediċina. Il-package insert u l-outer package. Dan idealment u jkunu bil-Malti u bl-Ingliż. Għax dan ħajkollok nies li l-Ingliż tagħhom huwa limitat. U dawn iridu jmorru fuq xi ħadd ieħor biex jispjegalhom x'hemm miktub fuq dik il-mediċina, fuq dak il-prodott li qed jixtru. Diġà tkun ikkumplikata bl-Ingliż tipo Iva, u din l-idea li naħsbu li kulħadd jifhem bl-Ingliż. Pereżempju jkollok assembly fi skola u jsaqsu hawn min ma jifhimx bil-Malti u jkun hemm xi ħadd forsi barrani jew hekk għallu jqelbu l-Ingliż. Imma qatt tisaqsu hawn min ma jifhimx bl-Ingliż. Dik il-mistoqsija ma staqsijiex, għax aktarx li fl-udjenza jkun hemm xi ħadd li ma jifhimx bl-Ingliż ma jollix idejh. Għax li ma tkunx taf bil-Malti, kważi se tiftaħar biha, ma taf bl-Ingliż, issemmijiex. Għax hemm dislevel fl-attitudni bejn żewġ lingwi. Imma jekk verament irridu aħna li l-materjal x'inti tikdbu hemmhekk jintlaħaq jintuża minn irid ikun bilingwi, ġifieri aħna pajjiż bilingwi. Naħseb jizvantaġġa settur sieħ tas-soċjetà li partikolarment f'affarijiet li huma fundamentali bħalli kellu l-mediċina naħseb huwa utli ħafna li. Nifhem li hemm spiż addizzjonali, ma taw dejjem l-iskużi li nisimgħu Malta. Hemm qara l-tabella, niġbdu l-attenzjoni fejn fien ta' sptarijiet, ta' skejjel, eċetera, għamlu t-tabelli bilingwi. L-aeroport u x'nafjena, l-ewwel bil-Malti imma bl-Ingliż. Ma spiża doppja. Imma jiġifieri kif l-Iżvizzera jagħmluhom bi 3 lingwi li berba jżidu, kif il-Katalunja jagħmlu lew bil-Katalan u mbagħad bil-Ispanjol u mbagħad bl-Ingliż. Mhux kemm taħseb ftit id-disinn. U mbagħad illum bir-riżorsi li għandna llum. Jew kellha ġieli jkollok it-tabella tkun minn wara minn quddiem.
Jisti jagħmlu minnaħa bl-Ingliż u minnaħa bl-Ingliż. Għandek l-opportunità hemmhekk naħa minnhom tagħmilha bil-Malti. Ma tkunx kwistjoni ta' ma jridux ta' ħafna drabi tkun ma taddilhomx mill-garigori ta' magħhom. Bħalma ħafna Maltin ma taddilhomx mill-garigori ta' magħhom li kartolina jiktbulek bil-Malti. Minkejli u inti nitkellmu nkollu bil-Malti, hemmhekk għad nistidnek għattieġ, nistidnek bl-Ingliż. Issa tinbidel ftit, issa timorru mod oħra. Imma jew ħanibatlek email, nibatulek bl-Ingliż. Minkejli nkellmek bil-Malti, jekk ħanċempilek ħanqelbu għall-Malti. Jekk nibatlek email, hemm anke Ma xanka bl-Ingliż iktar faċli, fis-sens meta jinnaqbad il-mobile. Ħanajlek sesħu. Autocorrect. Hemm bil-Malti. X'inhu? L-autocorrect. Le, ma meta waqt kont ngħid waqt li kont insuq iktar faċli. Qatt ma batti email waqt li kont qed insuq. Imma jekk pereżempju kun qiegħed nitkellem ma' xatt għandi bżonn nibgħat email malajr biex ta' l-autocorrect Ingliż biex kważi jiktub li waħdu. Dak għax għandek iPhone. Dak għax għandi iPhone. Tiegħi jagħmel li autocorrect bil-Malti. Jagħmel autocorrect bil-Malti. U tajjeb. Ħdejt tiegħi tajjeb ħafna. Le. Isma' nistgħu nagħmlu hekk ara xejn mument ta' kif tuża l-gadgets bil-Malti speċi. Kull ma trid tuża tablet mobile u hekk. Tniżżel jew Swift key. M'għandi l-ebda commission jinsaw minn daw ġifieri. Jew Swift key jew il-Gboard li hija il-keyboard tal-Google. Billing details if U daw ikollhom. Ups. Le. U daw għandhom, lax ma ħsib fiha. U daw għandhom ma leħ niktiblek per esempio narak, għandhom il-predictive text, ġifiri jissuġġerilek jinaf nar il-ġimma u jiktibom l tajbin diġa. Vera jgħart, ejja. Ħanamel impenn, nizzel. Ejja, daw tista, apparti li minn għandu computer, laptop u xnafjena, il-ħosni sampaw, ma toqgħu fuq iż-żiemel. Ejja, daw l-affarijiet. U batti tuħu pjaċir imma, tipprova tikteb messaġġ bl-Ingliż, Waqt li qiegħed nużalilu. Le, ma daw li għandhom tajjeb huwa li intuitiv. Iva, ġifieri huma jindunaw jekk inti bliema lingwa tikteb. Inti tażel il-lingwi. Sewa, ġifieri jien għandi xi erba' fuq u jintwixxi li ma lingwa għandek bżonn aktar, ġifieri jista' jkun hemm xi kelma li tinstab fiż-żewġ lingwi u hemm aktar x'ħajnduna. Ija, inti tiftakar żmien meta biex tikteb bil-Malti ma niftakrux konna tixtri l-font jew tniżżel il-font u kien ikollok xi tnejn jew tlieta. Li tniżżel il-keyboard speċi ta' le ma titniżel xejn. Il-mar għandha l-keyboard vera antipatika il-buttuni jiġu vera żgħar. Kull sistema għandha il-Malti fiha, kull computer u kull laptop li tixtri għandha l-Malti, kull ma trid tattivaħ. Tattivaħ u sew fil-Windows u sew fil-Mac u xnafjena. Kemm tattivaħ u sempliċi ħafna, waħda Google, jiena kelma hemm pereżempju instructions bil-stampa u xnafjena hemm oħrajn jiġifieri jagħmluhom. Tidħol u tafas u tikteb bil-Malti. Jiena l-beraħ Dylan qal li anke ChatGPT 4 apparentament bil-Malti huwa. Il-forma nafx manka l-bażiku jitik affarijiet bil-Malti, jitik. Le ma qal il-4 tipo mandi xogħol jena. Kelmek bil-qormi. Done. Game over. Iġviri, mela, għalli xana, mela, tkellimna fuq illi kellu l-medicina illi memx dan l-obbligu, jistaw, il-liġi ma t-obbligakx, jekkux bil-Malti u bl-Inglis. Dik il-liġi. Ma labeling requirements in Malta, infejt nara xet nara. Ma trade.gov di. The trade.gov. Illi tajt, labeling requirements in Malta conform to EU regulations. The Malta Competition and Consumer Affairs Authority, MCCAA, is responsible for the national regulations that incorporate, incidentalment bl-Inglis, that incorporate labeling requirements to... Reġja kissira wara lecture sier. Diħat tkun l-iktar ħaġa favorita l-inġil l-bawek. Naqsmu l-mejda. Labeling requirements for several different sectors. More information is available on the MCCAA website. Da kollu ta' għalfej importanti ġivi. Għalix ħanqdu, jgħad bl-Inglis, speċjalix ħanqdu. Għalfej importanti, Il-viżibilità tal-lingwi hija importantissima, li madwarna naraw il-Malti. Għax jibdew jaffettwaw. L-għonet forsi titgħallem tiktibha l-kelma, le? Iktar darba tneklita.
Naqtawa di. Imma, per eżempju, jekk fuq l-uffiċċju jinaf ta' xaħti kollok miktub jinaf headmaster, per eżempju, jew xaġi. Inti ħatar hemmhekk, u tħammur il-headmaster ma il-head. Inġi l-inter ta' manis li jitkellmu bil-Malti imma jinaf jiftħu dajeri jew xaġek djari qudiemek, niltaqgħu Friday. Għax qed jaraw Friday miktuba. Ġifieri il-kitba taffettwa ħafna. U apparti li hemm anke dak l-element li aħna niskartaw l-element turistiku tal-gost li inti meta wasalt f'pajjiż qed tara għawda u għandhom il-lingwa tagħhom. M'intix tifhem kazz imma aħra għandhom il-lingwa tagħhom. U qed tara simboli differenti li għandhom fiha, jew simboli bħalli għandek inti. Però b'varjazzjoni żgħira. U qed tieħu gost bihom. Interessanti ħafna, interessanti li dik vera ninnuta meta tmur f'pajjiż li għandu lingwa li mhijiex waħda li taraf inti. Hija parti mill-esperjenza li tara litri differenti li għandhom u jisek l-esperjenza sir iktar immersiva. Niftakar darba kienu għamlu set tabelli bil-Malti, meta kienu qed jagħmlu dal-proġett vast għal ħafna snin meta kienu qed jaqlaw it-toroq. U għamlu daw. Il-kunsil ħassib. Toroq aħjar għalik. Le, dik ħaġa li jiena tfajt la koma fuq kaxxaturi u ġibta toroq aħjar għalik. Kien ċempilli minn għamila. Ma konċ u wejja, bro, ma konċ nafla. Ma għalix, bro. Imma ħesilja. Mela, qed issir pressjoni fuq tal-liġi, il-pressjoni qed issir hawnhekk fuq il-podcast ta' John Malija. Mela, il-mistoqsija li jmiss mingħand anonimu li qed naqraħħa real time qed tiktibha inti l-anonimu. Inti l-anonimu qed tistaħba tal-birthday. Inti l-anonimu. Il-kelma nefasta teżisti? Xi tfisser li teżisti kelma? Illi ma nafx. Trid tkun elenkata minn takwilina. Mela f'dak il-każ? Le, zobbi. Imma imma ħanajlek. Mela jiena nħobb ngħid il-kelma nefasta. Sewa. Ilek ma tgħidha. Ili ma ngħidha, naħseb naqa audience capture naħseb ġejt imrażżan mill-udjenza tiegħi. Għalkemm kien hemm żmien li kont vera nħu tipo jien id-dar għandi t-shirts Fast and Furious. U mbagħad l-aħħar darba kont qed naqra rikors tal-qorti. Nsejt labbu il-dokument xkien. Ma kien rikors tal-qorti u fil-rikors tal-qorti l-avukat kiteb il-kelma nefast. Dan il-pjan nefast da. Issa jiena nixtieq nkun naf fejn rrid immur biex niġbor it-trofi. Għandaw tal-kunsill fej. Ġieli smajta inti qabel il-kelma nefast? Leta. Le. Imma ma jfissirx li. Bas kemm hemm kliem li ma nafux. Lejna daw sraqta mit-Taljan insomma. Billi. Das kemm nieħdu kliem biex inkollok għaddejjin. Xi kliem jintlaq nindunaw. Taf kemm nieħdu kliem. Pereżempju sorsi. Qatt ħsib minn fejn ġejja. Meta jgħidu sorsi skont sorsi informati. Qatt ħsibtu. Mux source, bl-Inglis, dik vera nsibat għannik, sensna, ek nara ek nara l-attentat u għana ċip, ek tipo source. Ma ġifiri, nkolla d-dejjien, għasnin donaw, il-klim diħal namlu ħtana. Kelma importanti, tina l-etimologija tistaqsi Julian tal-kelma poddata. Poddata. Di konna semmejnija anka fil-ġabra, namlu ġabra fuq il-Times. Tal-ħar tas-sena. Di kien ħoloqa Tony Sant. Bazzikament kien hemm dak il-perjodu, naħseb minn dak il-perjodu ġej. Anzi ħanamlek ara. Dak għandha hija mibnija bis-suffiss qata. Id-demp qata. Issa dak huwa partikolari ħafna. Suffiss. Suffiss huwa l-aħħar parti. Patata. Li huwa produttiv ħafna fil-Malti. Jiġifieri inti tara li huwa produttiv, suffiss jiġġenera forom ġodda meta ikollok klim per eżempju mill-arbi u jidħol f'dil iskema. Jekk għandek per eżempju fenek u jekk tibda tagħmel fenkata. Jekk toqgħod fix-xemx ġej mill-arbi, mbagħad għandek xemxata.
So, ġviri, għandek qed jiltaqgħu l-kultura tal-Afrika ta' fuq u l-kultura tal-Ewropa t'isfel hawnhekk, mhux f'kelma waħda hemmhekk. Mbagħad kellek iż-żgħażagħ li jagħmlulek żiblata mill-ġdid żibel ġej mill-Arbi, u meta jixorbu ħafna jsiru żibel u għandek żiblata u x'naf jiena. Ġidaw suffiss minn tagħna dħuli ħafna li jippresta ruħu għal ħafna formazzjonijiet ġodda. U kien hemm żmien meta kienu jgħodu jagħmlu il-blog u l-bloggata, ġifieri tella post, blog post, kienu jgħidu l-bloggata. Di ma ftakrux dal-moment. U kien hemm numru minn daw tal-qata. U daw jibqgħu jinħolqu ta' ġifieri jiena min juża Beyond Data, pereżempju meta tajt xi ħaġa, meta tajt xi ħaġa insensata. Tajt mnalla ma ħadd Beyond Konċi darba. U hemm forum oħrajn ta' bħalissa mhux qed jiġuni. Ejja, ġifieri anke jekk taħseb fil-partit tal-ġisem aw f'partit privati, minnhom ukoll kemm tal-raġel, kemm tal-mara. Tajt oxxata, għamel oxxata. L-etimoloġija tfisser il-fejt nislet. Eżatt. Issa daw il-pod. Il-pod nasab mill-iPod ġejja jena. iPod ġej mill-pod mill-miżwet ġifieri, bħal tal-piżelli per eżempju, sa fejna fjena, għax hu dejri għandek dil-kreattività inkredibbli tal-Ingliż li qabadlek kelma. Jaqbadlek il-mouse u jużajlek għal xaġa tiġbaħ il-mouse. Aħna nagħmluha ta' ħafna wkoll. Imma l-Ingliż eċċezzjonali kemm jagħmel biex xogħol u ma jgħidux jitqu bihom, jiġifieri aħna fil-grupp tal-Malti pereżempju ħafna drabi tissemma l-kelma shuttle. Sewa. Shuttle ġej mid-dinja tal-insiġ. Ikollok il-mekkuk, ġili smajt tal-mekkuk. Le? Meta kon zekka jgħidu li poġġi bil-qeda jisek il-mekkuk, ġej u sejjer. Huwa dan il-shuttle forsi nistgħu nsibu. Parti twila li tiċċaqlaq. Parti li tiċċaqlaq ġejja u sejra. Allura shuttle Allura għal-shuttle bus jew space shuttle li jitlaw jerġa' jinżel użaw dal-oġġett tal-insiġ. Tal-makkineru tal-insiġ, għax qed ixxebħu miegħu. Il-metafori inkollu għaddejjin. Imma jekk tagħmilha bil-Malti, mekkuk spazjali, suġġeru. Dak li jkun forsi jirreżisti għax nafina dan. Imma dak huwa mod kif tikber il-lingwa, il-lingwa tikber billi nisselfu. Jew shuttle min-naħa tal-insiġ. Le, xek ħajkollok space shuttle biss. Shuttle u images. Ġili ħsib li tagħmel xi tip ta' direttorju ta' kliem Malti li għandu nisel interessanti. Ejja, ta' ġili ġbar xi ftit minnhom imma le hemm ħafna interessanti. Kull kelma għandha storja interessanti ta'. Ma probabbli. Taħut iktar interessanti minn oħrajn. U tipo naħseb l-iktar interessanti dawk li jkunu vera ovvji ma qatt ma tinduna. Palma għat li l-ewwel xarek imqanfet, sewa. U per eżempju Awsalla. Awsalla, l-biraħ tkellimna fuq Awsalla. L-ewwel darba, tipo l-ewwel darba li intbaħt, tipo konta tinsuq mara tal-Awsalla. U reġistrajtek għall-ewwel darba, tipo ġbit break. Awsalla qalbi, xie. Dak il-aws talla! Kwa xiex maħrix minn bil-karozza u naqbat nidġri man nis. Il-qaws talla! Mux għatnajt li maġraġ. Jew bnidem. Għax l-istess binja dik. Tifhem minn fejġeja? Mela, u l-bicċa bin. Bin? Ok. Bin Adam. Għaxħana kolla u liet Adam aħna. Kolla u liet Adam. U meta ngħidu tadam, ukoll ġej minn Adam, mhux bċajt ġifieri. Fil-fatt it-tadam kien magħruf bħala tuffieħ ta' Adam, tuffieħ ta' Adam. Ġifieri l-nies qatt għandek il-superħula it-tuffieħ l-eppel ġifieri jgħidula tuffieħ ta' Belludja, post fisqallija minn fejn kienu jġibu ħafna tuffieħ. U tadam jgħidulu tuffieħ ta' Adam. Dive into a simple health check, body mass index and more for just $19.99. Browns. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem
il-Lafex Media. Aħna kultant ninsew l-istorja tagħna. Iġi ta' dam, meta wasal fl-Ewropa, nistgħu nsaqsu ChatGPT tgħidilna meta wasal fl-Ewropa. Kemm ilu? Mhux il-biraħ lula wasal fl-Ewropa. U ilħan nitkellmu fuq ikel tradizzjonali, jiena mill-Italja, anka ta' Malta, bitta l-istess il-patata. Il-patata milix daħlet u darba kont qed nisma' wieħed jitkellem li l-Maltin għal-bidu bdew jirreżistuha ma rridux jisajru bil-patata. Bħal kull ħaġa ġdida, xi ħaġa ġdida l-ewwel tirreżistija, mbagħad forsi titnejjek b'dak li jkun jagħmilha mbagħad ġimgħa wara tibda tagħmel bħalu. Mill-ilbies sal-istil tax-xahar sal-ikel u x'naf jiena. Illum nitkellmu fuq id-dixxijiet tradizzjonali, il-platti tradizzjonali tagħna bil-patata tal-forno. Ma ninsew kif qed tgħid inti. Le, ma dik il-mistoqsija bdiet darba inti għamil ta' digressjoni, mux jien biex ikunu ċari. Il-mistoqsija kienet dwar noħol u dal-elenku tipo umbrella. Ta' fejn umbrella? Mill-Dell, bravo. Dell żgħir ġifieri, ombra u ella. Ta' millek Dell żgħir. Bellet insomma. Kif tabbija di? Bro, ma nafna meċej li f'naħseb fuq dal-imbarazz. Vera nixtieq li xi darba ikun hemm dal-impenn biex infakru hekk in-nies li twildu f'din il-lingwa, din il-lingwa minn fejn ġiet. Għax isu divera toġobni li inti titwilet f'epoka u inti minn għalik li l-affarijiet hekk. L-affarijiet waslu hekk. U dik il-midġja interessanti ħafna u naħseb fil-lingwa faċli tispjegadik u faċli tispjega b'mod divertenti. Taf kif? Pers bdiet tadam tipo għax ovvjament għax l-ewwel darba li uritu t-tofiħa għaltlu tadam. Oh, bro, compliment. Mela, fejn zob konna. Mela, il-mistoqsija li mist, meħant il-Patreons. Da' sekta, ma nix iktar. Daw kienu l-mistoqsijiet kolla. Alright, mela, Michael Spanjol. Mux bidek l-esperienza fuq il-podcast ta' John Malli, għalfejt nitkellem fit-tielet persuna dwar il-nifsi. So għalet uġibilix. Ma għalfejt ħoġbok il-lingwa hija. L-ħar stqarrija, sa war li riflettejna għal daw il-tletzijat. Vera, kemm il-bira. Nkomment ikun għaltqajna l-ewwel darba. Ġadni naħseb ħafna. U anka fuq in-nifsi. Anka li mill-bidu bdejt ippreżentani bħala dal-annimal stramp li speċi jisu. L-annimal stramp? Ma min prezentajtek hekk? Lili, il-nifsi. Sinek interpretajta, ġviri, li huwa taf kif fissat fil-lingwa jew. Ma mhux annimal stramp, għanzi nsiba xaġa. Forsi xi stramperija mhux neċessarjament. Sorry, compliment, bro, fidejk. Le. Imma ġalitni naħseb ftit. Għax, ma ħsnisibx biżejjed fuq, ġviri, kulħadd b'xi mod huwa interessat fil-lingwa, jindik li tolqotni. Kulħadd b'xi mod huwa interessat fil-lingwa. U meta n-nies speċjalment jattajt inti tan-nisel tal-kelma minn fejn ġej, eċetera, tibdilhom b'dik. Ħafna drabi ħafna lingwisti dik ikun l-ewwel imħabba tagħhom li jippruvaw jiskopru kelma minn fejn ġejja, tgħidilhom pereżempju waħda affaxxinanti nista'. Milux smajtek tuża imbaskta, kont qed tagħmel xi riklam tal-ħobs. Jista' jkun. Taf minn fejn ġejja dik waħda vera sabiħa l-istorja tagħha. Imbaskat. Sewa dik ġejja mit-Taljan biskotto li fit-Taljan tfisser kotto taf xi tfisser inti xi. Misjur u biss darbtejn. Volja mol biss. Għax li jagħmlu huwa jsajruh l-ewwel naħa mbagħad naħa oħra il-biskott. Imbagħad li jiġri huwa mela l-Maltin jisimgħu biskott jaqbdu l-konsonanti bis-sekete u jdaħluha fil-forma għandek titbaskat u mbagħad imbaskta. Pizza mbaskta jew ħobza mbaskta. Ġifieri, l-inġenjożità tal-Maltin fil-lingwa. U li forsi kieku fi żmien ieħor xi ħadd li fit-Taljan jgħidilhom x'qed tagħmlu żball qed tafġu l-hemmhekk taqbdu kelma bħal biskott. U tibdlu l-assens u tagħmlu verb, eċetera. Għandna kultant nagħmluha mill-Ingliż bħal daw il-forum li tinsemmu.
Per eżempju, naf, ħafna plurali miksurin mill-Arbi, naqbdu klim mill-Ingliż, untuhom plural miksur. Ta' 1000 sen ilu qed ngħidu ġifieri, ċipep, meta daħlet il-microchip. Blokka, blokkok. Ġili tismagħhom jitkellmu fuq it-trakka, anke jgħidu la trakka, u mbagħad trakek. Ġifieri sniter, center sniter, kitla, ktili. Għaddejjin. Issa li nafu l-Ingliż iktar, taqbilna kienu jibdlu l-kliem u ma nindunawx. Ma nindunawx qed nibdlu, għax ma konniex daqshekk familjari mal-Taljan. Illum iktar familjari mal-Ingliż, allura meta nibdlu kelma, nibdlu l-attifsira tagħha bħal ta' pocket, jew nibdlu l-pronunzja tagħha, inkunu daqsxejn niġġudikawux, nkunu preġudikati, jistak li kunet jagħmel sakrileġġ. Ma dik hija l-logħba la darba il-kelma ġiet għandna, issa tibda tieħu l-kuluri, tibda tieħu l-ilwien ta' Malta. Sewa, u tinbidel il-pronunzja tagħha, u ma ġara xejn, ma ġara assolutament xejn. L-istess jagħmlu l-Ingliżi hux. Inti taf li fil-Oxford Dictionary il-kbir net hemm 5 kelmiet mill-Malti. Waħda minnhom hija ta' meta l-Ingliżi kienu hawn, ġifieri ħaduhom magħhom sabiex tidħol kelma fid-dizzjonarju Ingliżi tkun intużat b'ċertu frekwenza f'numru ta' testi. Waħda minnhom hija spiċċard, li bażikament tfisser irvinat, m'għadux jaħdem. Kienu jisimgħu lil Maltin jgħidu laqtu spiċċa, la jirplan spiċċa. La kemm tajba. U għana ħafna kliem li ma nindunaw xi ġej mill-Ingliż. Per eżempju il-bajla ġej minn Boil. Xi ER l-Ingliżi bil-Queen's English eccetera, u xek tiġi xwa boiler. Ġanka kelma pufta, ġej minn pufter. L-istess għandek. Dik kont ix-xukjat l darba smajta l-Awstraljani jgħidu ħafna. Hemm numru ta' schooner, tiġi skuna. Skuna, u mbagħad il-plural miksur skejjen. Ġifieri għandek jew semmejna l-opri tal-baħar għandek l-iskrun ġej minn skru. Imma l-Maltin kelma b'sillaba miftuħa jalqu ħafna ta' bibin. Ġifieri meta aħna smajna l-isqalin jgħidu sufa, qegħdinhom le, sufan, u mbagħad sufanijiet. Imma aħna ma nafux li hemmhekk affiġna, ħana jitaffiġna, xi soltu l-kelma jużaw jgħidu korruzzjoni f'dal pajjiż, mhux fil-lingwa. Imma għax ma nafux x'għamilna, ma nafux x'għamlu ta' qabilna, skrun, u mbagħad skrejjen, skru żid l-għanne, bħalma blu għaw xi nies jalqu jgħidu blun u bluna. Imma meta llum nisimgħu xi ħadd jiena fejn barbekjun. Daħet jidwi mekkanizmu antikissimu u li hemm sabiħ fil-lingwa, ġifieri tħaffer tfittex u ssib mudell analoġija pattern. Dak huwa tal-bliħ. Fil-fatt hawnhekk x'imkien ħadd nota fuq proto-language. Imma ma nistax nifhmu il-kapitlu nagħmlu sada. U għajjejtek. Le, ma ħan nirriservaħ għalija, ħatuħu żewġ blokkijiet oħra ma qabel ma titlaq wara l-intemmu għaw, komplu parlaw ftit. Mela, le, bil-qalb kollha. Il-ġon mhux ħatajjieħ. Le, diffiċli. Ċismu, biex ma niftuħx kapitlu kumpless, għax ħanajlek, fil-verità, ikun tajjeb jekk nagħmlu t-tieni parti tiegħu da. Tal-identità u l-identità nazzjonali ma ftaħnija xejn lejla u jiena inti għandna ħafna fuq xiex niddiskutu hemmhekk u anka tiġuni ħafna mistoqsijiet oħrajn, partikolarment tal-proto-language, speċa nixtieq il-ħsieb tiegħek imma naħseb din darba koprejna biżejjed temi. Kif kienet l-esperienza tiegħek minn ħadd gost jew? Ejja, ta' kienet interessanti. Gost ma. U kont se nirribatti għax is-soltu meta jgħidulek ħadd gost interessanti vuol dire il-barra minn hawn issa. Okej. Vera ġalti naħseb. U ma nafx nispera li min jisma' ħabbaż ukoll. Jaħseb ftit fuq il-lingwa.
U forsi nżommu daqsxejn il-brejkijiet qabel ma nfajru ċertu stqarrijiet dwar il-lingwa. Nitħabbu daqsxejn iktar mal-lingwa, mal-lingwi ukoll, għax huma għodda importanti. U jekk vera l-awtoritajiet inkollu għaddejjin kemm iħobbu l-Malti, ara jienu sħabi li minn filgħodu sa fil-għaxin għadmu l-Malti qatt ma nużaw dik il-frażi. Jekk xi ħaġa vera tħobba taqbad ix-xammar il-kmiem u taħdem għaliha. Da kif konna nitkellmu l-bira wkoll anke f'ċertu man-nies iktar li tħobb ma toqgħodx tintilef. Tgħid inħobbok m'għandek bżonn kliem. U fuq dik il-nota, fuq dak il-parir għall-intimità wkoll. Mhux għax bħalma għadna fil-bidu, Michael fl-ilsien jifhem ferm. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal-poddat oħra u Michael minn hawnhekk l-istadina miftuħa għal-tieni parti ta' din il-podcast. Tajjeb? Ara jek toġobhom xogħol parti. Għal-bibi la toġob lili jien. Tajjeb, ċaw, saħħiet, il-mulej magħkom, għad-dieħla. Mela, tlaqna?